Insellmilkom, grazzi illi il-qajtu l-istedina tad-Dipartiment tal-Istudji Politiċi u tal-Governanza u tad-Dipartiment tal-Malti fih dan l-Università ta' Malta u dal-għodu ġejtu biħġarkom nieħdu pjaċir naraw numru daqstant numerus illi jkompli jimlina bil-kuraġġ biex dak li għandna mħejji għalikom illum namluh b'entużjażmu. Għaliex mhux biex nidru biex nieħdu ritratti, mhux biex nidru fuq l-streaming live, imma għaliex dak li għandna xi ngħidu huwa ta' importanza nazzjonali. Fil-fatt, sinjuri, l-ewwel nixtieq ngħidilkom biex napprezzaw li ninsabu fil-binja ta' l-Università ta' Malta. Il-binja oriġinali tal-Università, llum insejħulu l-Valletta Campus, kien propju hawnhekk illi Michel Anton Vassalli ta' l-ewwel lezzjonijiet tiegħu fejn twaqqaf il-katedra tal-Malti. F'waħda minn dawn il-kmamar illi intom għaddejtu minnhom jew qudiemkom intkom għaddejjin fil-korriduri ta' din għall-binja, Michel Anton Vassalli kien qed jagħti l-ewwel lezzjonijiet tiegħu 200 sena ilu tal-Malti. Din hija okkażjoni tad-deb biex aħna li nħobbu l-lingwi, nħobbu l-Malti u nixtiequ naraw kif il-lingwa nazzjonali tagħna tkompli tiżviluppa bħala ilsien illi jaqadna u jagħtina il-kelma u d-dinjità bħala komunità u bħala nazzjon. Fil-fatt din hija ir-raba' laqgħa tagħna. Din is-serje ta' konferenzi aħna midnija taħt is-serje Lingwa Politik. Jiġifieri kif il-lingwa u l-letteratura tinfiltra il-politika u l-governanza. Bdejna din is-serje ta' konferenzi 4 snin ilu meta fil-Parlament tajna ġieħ lill-Oliver Friġġieri u dakinhar tkellemna dwar il-politika u l-letteratura fix-xogħlijiet ta' Oliver Friġġieri. L-għażla tal-post kienet simbolika anke għaliex Oliver Friġġieri kiteb ir-romanz fil-Parlament ma jikbrux fjuri. U aħna ltqajna propju fil-Parlament. Mbagħad sena wara fil-2023 badna element ieħor tal-lingwa u l-politika u tkellemna dwar ir-retorika politika. Dakinhar ressaqna numru ta' kontribuzzjonijiet illi kif għamilna fl-ewwel parti ġew ukoll ippubblikati. Is-sena l-oħra iltqajna fl-awla prima tal-Università ta' Malta, Musser Żball qiegħda sular il fuq minn hawnhekk, u tkellemna dwar il-proża politika, il-mod ta' kif l-awturi inigżu lill-klassi dirigenti, il-mod ta' kif l-awturi bil-kreattività u x-xogħlijiet tagħhom anke jekk moħbija, anke tiġini f'moħħi tibqa' stampata ġa moħħi Mary Mejla kif tkellem fuqha il-kollega tagħna illi anke fil-kitbiet innoċenti ta' Mary Mejla hemm ukoll ħsejjes, hemm ukoll ħsus li huma politiċi mqarbin. Tkellemna dwar il-proża politika u bi pjaċir illum kulħadd kull min ġie hawnhekk ġie mogħti il-ktejjeb blatti. Di xi ħaġa li ttallimta dal-aħħar Godfrey Baldacchino illi conference proceedings bil-Malti ngħidulhom latti. U dak huwa sabiħ illi dawn il-konferenzi mhumiex okkażjoni ta' darba ma jibqgħu wkoll ta' referenza. Illum hija l-inkurunazzjoni ta' din is-serje ta' dawn l-aħħar 4 snin għaliex illum se nitkellmu dwar language policy, il-politika lingwistika nazzjonali. Dan il-pajjiż qatt m'għandux
politika lingwistika nazzjonali. Nħossu li din hija xi ħaġa ta' urġenza u ta' importanza. Maħniex qegħdin nowmu jew ngħixu fil-baħħ għaliex illum se nresqukom diversi policies illi huma settorjali fil-qasam tal-mediċina, fil-qasam tal-edukazzjoni, fil-qasam tax-xandir, politiki fil-qasam tat-teknoloġija, però politika lingwistika nazzjonali sissa qatt m'għandniex u din il-konferenza trid isservi ta' xprun biex dan il-proċess jinbeda. Hawnhekk għandna xi wħud mir-ritratti li ttieħdu matul is-snin tul dan l-aħħar 4 snin. Kellna kelliema diversi ġejjin miż-żewġ dipartimenti u dan huwa l-mod ta' kif l-università għandha taħdem. Għexna wis f'sistema ta' kappestri ta' żwiemel tidħollix fl-għalqa di l-għalqa tiegħi hawnhekk norganizza jien u allura id-dipartiment u l-fakultajiet jaħdmu b'mod esklusiv. Maħniex l-uniċi li investejna f'ħidma interdipartimentali bejn il-Fakultà tal-Fema u l-Fakultà tal-Arti. Maħniex l-uniċi, però lanqas għandna mijiet ta' eżempji. Għandna ftit eżempji ta' dipartimenti li jaħdmu flimkien. Nixtiequ li l-kelma tqanqal imma l-eżempju jkaxkar u jkun hemm iktar entitajiet universitarji minn fakultajiet differenti, entitajiet differenti li jaħdmu flimkien. Kif tkellemt qabel il-pubblikazzjonijiet issa għadna 3 u jekk Alla jrid is-sena d-dieħla inniedu l-atti ta' din is-sena. U allura skont il-programm li għandkom diġà anteprima li s-sena d-dieħla l-qoxra se tkun kulur il-pistaċċa. In-niggiża tan-narrattiva, il-proża politika hawnhekk ukoll il-ħidma tal-Università tkompli għaliex irrid nagħti ġieħ lill-kollegi tal-Università li jaħdmu fit-tim tal-komunikazzjoni illi iddisinjaw u għamlu id-disin ta' kull pubblikazzjoni li aħna minna. Grazzi mill-qalb. Dan huwa il-programm li issa jitkompla b'introduzzjoni dwar kif tfassal politika lingwistika minni u minn Professor Ray Fabri. Fit-tieni parti mbagħad se nitkellmu dwar x'qed jagħmlu pajjiżi oħrajn u s-sitwazzjoni lokali f'dak li għandu x'jaqsam ma' politika lingwistika bis-sem ta' Thomas Paċ u Marija Bellija. Fit-tielet sessjoni Lug Boħaġar u Flisien Vassallo Gawċi se jitkellmu dwar ir-relazzjonijiet interkulturali f'Malta multikulturali u din kif qed taffettwa il-qasam tal-lingwa. Nifqu wafqa għal kafè għal 11:15 fil-waqt li fil-sessjoni numru 4 hemmhekk hemm numru ta' case studies, numru ta' oqsma settorjali illi kulħadd bil-kelliema tiegħu illi se jgħidilna dwar il-politika lingwistika f'dak il-qasam partikolari. Ibda mill-lingwa tas-sinjali, kompli fis-senjalatika tat-toroq u tal-binjiet, l-amministrazzjoni pubblika, ix-xandir, l-edukazzjoni, l-amministrazzjoni tal-iskejjel, l-Università ta' Malta, il-ħaddiema barranin u t-teknoloġija. Finalment mbagħad ikonna diskussjoni miftuħa nittamaw li twassal ukoll għal rakkomandazzjonijiet u il-barka tal-aħħar tingħata mill-Professur Adrian Grima, il-kollega tiegħi kap tad-Dipartiment tal-Malti. Aħna jidrilna irrid nagħmel dana il-kumment li dan mhuwiex
f'dawn is-sessjonijiet li se jkollna hawn numru ta' preżentazzjonijiet u numru ta' kelliema. Għalhekk ħudu nota tal-kummenti għaliex li għandkom tagħmlu għaliex biex nissalvagwardjaw il-ħin se nagħtukom sija fil-wesgħa kollha tagħha fl-aħħar tal-programm. Jekk għandkom xi noti li tridu tieħdu waqt il-preżentazzjonijiet differenti, ħuduhom issa ħalli ma tinsewx. Aħna jidrilna li mhuwiex ta' ġej li pajjiżna ma jkollux politika lingwistika nazzjonali li tkun ir-riżultat ta' diskussjonijiet mifruxin u fit-tul, mhux illum biss. Fi proċess simili għal dak li wassal biex il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti jieħu deċiżjonijiet importanti fuq il-sienna kif għamel fis-snin li moddija. Aħna li qed norganizzaw dil-konferenza nazzjonali maħniex infasslu politika lingwistika nazzjonali, maħniex qed infasslu għallum. Illum qed inċaqalqu lil maqiet. Ħadna din l-inizjattiva li niltaqgħu u nlaqqgħu lil kull min jixtieq jiddiskuti is-sem tal-Malti f'politika lingwistika li għad trid tiġi mfassla biex nibdew diskussjoni. Hija diskussjoni importanti u ta' portata nazzjonali, imma nafu wkoll li hija parzjali għax f'Malta ma jeżistix biss l-ilsien nazzjonali. Biss mal-Malti għandna żewġ ilsna uffiċjali oħra u qatt ta' ilsna li jitkellmu ħafna ċittadini Maltin u 20,000 ta' nies li jgħixu u jaħdmu f'pajjiżna. Iż-żewġ ilsna uffiċjali l-oħra huma il-Malti tal-lingwa tas-sinjali u naturalment l-Ingliż. Imma minn ximkien f'nofs dina il-realtà ximkien rridu nibdew u llum biħsibna nibdew b'informazzjoni u diskussjoni. Naturalment kien impossibbli li jkun iktar kelliema milli diġà għandna għaliex kieku inżommukom sada u jkollna l-qudiesa wkoll. Ippruvajna nkunu kemm jista' jkun komprensivi u inklusivi. Żgur li kulħadd hawnhekk għandu opinjoni fuq l-għażliet li għamilna jew irridu nagħmlu. Imma l-aktar ħaġa importanti li għamilna kienet li nlaqqgħu lil kulħadd madwar mejda waħda. Qegħdin hawn għax għandna l-qalbna il-Malti u għandna l-qalbna l-ilsna wkoll barranin kif jgħidu Karm fil-pożija tiegħu. Għax nemmlu li kull min jgħix fuq dawn il-gżejjer għandu dritt jitgħallem u jħaddem l-ilsien espressiv li għandu il-fuq minn 1000 sena imma kontinwament jiġġedded. Qegħdin hawn biex niddiskutu l-Malti f'politika lingwistika nazzjonali xejn inqas xejn aktar. Għalhekk se ninsistu fuq żewġ prinċipji ewlenin li f'kull interventi li jsir illum nuru rispett lejn dawk kollha preżenti anke jekk ma taqbilx magħhom u anke lejn dawk li mhumiex preżenti illum. U t-tieni li f'kull intervent inżommu mas-suġġett. Fiż-żewġ kelmiet rispett u suġġett. It-tnejn jispiċċaw tete. It-teġi servut fil-bidu. Irrid nagħti ħajr l-istudenti u l-letturi tad-Dipartiment tal-Interpretazzjoni u t-Traduzzjoni tal-Università ta' Malta illi ġentilment qegħdin joffru s-servizz ta' interpretazzjoni għaliex hawn magħna hawn nies li ma jitkellmux u ma jifhmux bil-Malti u jiena nemmen li din hija parti mit-triq l-qudiem jekk irridu lil Malti tassew jidħol fl-oqsma kollha tal-ħajja ma jistax ikun li nċeduh għaliex f'konferenza ta' 8 irruħ ikollok 3 ma jitkellmux bil-Malti allura mbagħad naqilbu kollox bl-Ingliż. Għandna servizz tal-interpreti, għandna studenti bravi, għandna għalliema l-għajra ta' ħafna universitajiet, għandna dan is-servizz mhuwiex biss għall-Parlament Ewropew, da servizz ta' interpretazzjoni irid jiżdied jekk mhux jibda, imma jrid jiżdied fl-użu tiegħu hawn Malta. Din is-sessjoni qed tiġi iffilmjata, irrekordjata u
qed jittieħdu r-ritratti, ġifieri tinsabu ċirkundati Big Brother kbir. Għaw kameras li laqas tobsor fi qegħdin, attenti anka kif tħarku saqajkom. Nafu wkoll illi hawn udjenza li qed issegwina il-barra minn Malta għaliex waqt ir-reġistrazzjoni għandna nies li qed isegwuna anka mill-Istati Uniti ta' l-Amerika u minn hawnhekk insellmilhom għaliex naf li rreġistraw b'mod Zoom. Dan biex naraw il-firxa wiesa ta' udjenza li għandna illum anka permezz tal-live streaming illi din is-sessjoni qed tieħu ukoll posta fuq il-Facebook page kemm tad-Dipartiment tal-Istudji Politiċi u l-Governanza u l-Facebook page tad-Dipartiment tal-Malti. L-ewwel sessjoni li għandna likom illum hija l-politika lingwistika. Jien kull ma se nagħmel se nuri slide waħda nispjega biex imbagħad inħalli f'idejn il-kollega tiegħi il-professur Ray Fabri biex jidħol imbagħad b'mod iktar dettaljat fil-politika lingwistika. Jada wara naħseb. Dik kull ma rrid nagħmel. Mela, kull ma qegħdin nagħmlu aħna qed induru ċirku tont mal-tfassil tal-politika. Aħna jiena u sħabi hawnhekk għandi l-Dr. Mary Louise Manjon, Dr. Marguerite Camilleri, għandi l-Dr. Kert Buħaġar u l-Dr. Luke Buħaġar mid-Dipartiment tal-Istudji Politiċi u naħseb li din hija l-blueprint, din hija l-mappa essenzjali li tfassal dak kollu li nagħmlu fil-governanza u l-politika u kollox jibda mill-ewwel waħda. In-number one, l-ewwel waħda, sensibilità, identifikazzjoni u aċċettazzjoni tal-problema. Jekk persuna alkoħolika ma temmettix li għandha problema, mhux se tibda pjan programm ta' fejqan. U din tot għal kull priorità politika fis-sens ta' policy. Dan il-pajjiż fassalnieh bil-mod li fih fassalnieh fejn minn dejjem kellna preżenza ta' barranin f'Malta, imma tul dawn l-aħħar 13-il sena din il-preżenza żdiedet, illum wieħed minn kull 4 huwa barrani illi jgħix f'pajjiżna u dana mhuwiex ta' teddida imma huwa ta' sfida biex l-ilsien Malti, l-ilsien Ingliż flimkien ma l-ilsna l-oħra jikkoabitaw flimkien fuq din il-gżira sovrana. U allura kull ma qegħdin nagħmlu aħna hija sensibilità, identifikazzjoni u aċċettazzjoni ta' din l-isfida. Dan huwa l-ħsieb tagħna llum u biex nagħmlu hekk hemm influwenzi mid-dinja tas-soċjetà ċivili u n-negozju. Qed indaħħal in-negozju għaliex b'mod ġenerali n-negozju huwa importanti ħafna anke fit-tfassil tal-policies tal-politika. Fil-każ tagħna in-negozju mhux rappreżentat illum imma qegħdin numru ta' soċjetà ċivili inkluż l-università. Wara li il-politiku jaċċetta jsir sensibbli li hemm sfida li trid tiġi irranġata, ameljorata politika ġdida, mbagħad immorru għat-tieni fażi li hija l-formulazzjoni tal-għażliet u alternattivi differenti. Issa li l-politiku jaċċetta li għandu jagħmel xi ħaġa, għandu jċaqlaq lil maqiet, issa irid jgħaddi għat-tfassil tas-soluzzjonijiet, ma jkunx hemm qatt mudell wieħed, ma jkun hemm qatt istituzzjoni waħda, ma jkun hemm qatt passaġġ wieħed, imma għandek alternattivi kollha bid-difetti u l-merti tagħhom irid isir studju liema alternattiva, liema mudell għandu jiġi
żviluppat biex titwettaq il-politika. U dana jimplika wkoll it-tielet waħda, it-tielet proċess li huwa proċess ta' studju u konsultazzjoni biex tkun magħżula l-aħjar alternattiva. Kull alternattiva tal-politika lingwistika hija valida, għandha il-merti tagħha, però kollox jitlob ir-riżorsi, kollox jitlob il-flus, kollox jitlob l-esperti u dawna ma jikbrux bħal faqqieq taħt il-ħarrub, dawn huma dejjem fornitura limitata u allura bil-flus, bil-riżorsi, bl-esperti li għandek tagħmel l-istudji tiegħek biex tfittex liema mudell, liema passaġġ għandek tgħaddi minnu biex twettaq il-politika tiegħek, f'dal każ lingwistika. U allura hawnhekk isiru pressjonijiet minn ċittadini, għaqdiet u soċjetà ċivili, inkluż ukoll minn negozju, min irid ħaġa minn irid oħra, però finalment id-deċiżjoni aħħarija hija dejjem tal-politiku fil-gvern u fil-parlament. Mbagħad mill-istudji ngħaddu għat-twettiq tal-politika ġala darba sirna sensibbli għamilna alternattivi u għażilna l-aħjar alternattiva u mbagħad ngħaddu żmien biex ngħaddu mill-fażi biex il-pjanijiet li għamilna jibdew idoqqu. Pjanu li ma jdoqx huwa biss ħela ta' spazju u allura it-twettiq tal-politika, it-twettiq tal-policy magħżula billi jkunu allokati ir-riżorsi u stipulata sistema ta' kontrolli u monitoraġġ biex mill-kliem verament ngħaddu għal fatti. Finalment, la aħna il-koll bnedmin mis-sema l-isfel, aħna maħniex perfetti, minkejja dan il-proċess kollu se nagħmlu affarijiet li setgħu kienu aħjar, se jinħolqu sitwazzjonijiet li ma nkunux bsarnihom qabel, se mmorru żmerġ f'ċertu oqsma, u allura irid issir ukoll l-evalwazzjoni tal-politika biex dak li sar niskopruh fit-tajjeb u l-ħażin tiegħu u fejn hu meħtieġ inġeddu. U dana iġibna wiċċ imwiċċ għal sensibilità ġdida, għal identifikazzjonijiet ġodda ta' bżonnijiet għaliex il-ħajja għaddejja minn proċess kontinwu ta' bidliet. Irridu ngħidu li dal-proċess kollu irid jimxi wkoll skont l-ideoloġija politika tal-gvern jew inkella pragmatistika tal-gvern. Ġifieri dan huwa il-proċess li essenzjalment se nkunu qegħdin nitkellmu fuqu illum u wara li jiena tajt dina l-idea ġenerali ta' tfassil tal-politika issa se nagħmel bħal granġ nimxi blura u immur lura għal jiena sejr quddiem. Mela flok il-granġ għamilt bħal żrinġ. U taqbes Street. Biex issa nħalli fidejn il-professur Ray Fabri u jkompli ekku s-separju jerġa' jiftaħ u joħroġ il-primattur. Mela, grazzi Mario, l-ħagġa bonġur kulħadd u merħba u grazzi tal-li ġejtu. Kif għalilkom Mario jien ħan nitkellem fuq il-politika lingwistika. Nidħol naqra aktar fid-dettall forsi biex nibda billi nitkellem fuq il-lingwa l-ewwel biex nagħmlu politika lingwistika rridu niftehmu ftit fuq x'inhi l-lingwa. U hawnhekk għandna żewġ fatturi fondamentali kif inħarsu lejn lingwa, żewġ aspetti kif inħarsu lejn lingwa. Nsejħilhom hekk il-forma u l-funzjoni. Meta nitkellmu fuq il-forma, nitkellmu fuq il-lingwa bħala sistema formali u strutturali. Ġifieri hawnhekk għandna affarijiet bħalma hija l-fonoloġija, il-grammatika, l-binja tal-kelma, l-binja tas-sentenza huwa l-aspett iktar
sistematiku formali tal-lingwa. U mbagħad għandna l-element li forsi huwa aktar relevanti mhux biss, però kif se naraw aktar qudiem għalina, li huwa l-funzjoni tal-lingwa biex jgħidu hekk fil-ħajja ta' kuljum bħala sistema komunikattiva soċjali. Ġifieri sistema li timmodifika u titrasmetti kultura, l-istorja, tradizzjonijiet, ħsibijiet nistgħu nibqgħu sejrin nillistjawhom. U forsi punt importanti ħafna fil-każ tagħna l-identità ta' min juża. Mela, il-lingwa hija ħolqa f'katina li torbot l-individwi ma' xulxin fis-soċjetà u fil-komunità u hija l-bażi ta' kull aspett tal-attività tal-bniedem. Nistgħu wieħed forsi biex immaġinazzjoni issa jgħid kif tkun id-dinja kieku ma kellniex il-lingwa. Kif konna nkunu aħna kieku ma kellniex il-lingwa. U wieħed jinnota awtomatikament il-lingwa hija il-bażi tal-istruttura bażikament u l-komunikazzjoni fis-soċjetà mela hija importanti ħafna. Il-lingwa wkoll tinbidel u tevolvi kif nafu u tinbidel u tinvolvi mas-soċjetà u mal-kelliema. Għalhekk speċjalment fid-dinja tal-lum globalizzata u fejn żviluppi ekonomiċi maġlin u qawwija ħafna u bħalissa kif tafu anki għaddejjin minn kriżijiet ta' kull tip u għabba fekk ir-relazzjonijiet bejn il-membri tas-soċjetà u bejn l-entitajiet fis-soċjetà jinbidlu u jkollhom effett dirett fuq ukoll il-lingwa. Kif għadna l-ewwel li hija l-mod kif wieħed jikkomunika fil-komunità. U dawn il-bidliet se jaffettwaw partikolarment kif nafu aħna u kif forsi għan niddiskutu llum pajjiżi żgħar bħal mija Malta fejn tidħol speċjalment il-lingwa u l-Malti. Għalhekk għandna bżonn ta' politika lingwistika illi segwi daw l-iżviluppi, il-tibdil li qed isir, kemm lokali u kemm globali u l-effetti tagħhom fuq il-lingwa u tipprovdi il-mezzi kollha neċessarji biex tipproteġi l-lingwa u tinkoraġġixxi l-użu tagħha. Mela dan b'mod ġenerali. Mela x'inhi huma l-għanijiet ta' politika lingwistika, x'għandhom ikunu l-għanijiet. Ħafna li qed jisemmi u hekk ħansemmi ftit minnhom kif huma l-istjati hemmhekk tħares u tippromuovi l-lingwa fis-soċjetà. Issa hekk meta ngħid lingwa qed infisser kultant fi daqqa lingwa daqqa lingwi. Ovvjament soċjetà ħafna drabi jkun hemm kif għandna hekk qed nagħmel lingwa waħda. Tajjeb, imma biex ma noqgħodx ngħid lingwi tifhmuni xi jrid ngħid. Tajjeb, mela tħares u tippromovi l-lingwa fis-soċjetà, tiżgura li tikber konfidenza fl-użu tal-lingwa, tgħin biex il-lingwa tintuża b'mod effettiv fl-oqsma kollha tal-ħajja, tħaddam id-diversità lingwistika u kulturali, tippromuovi ir-rispett u l-inklużjoni mingħajr diskriminazzjoni bejn lingwa u oħra, tiggarantixxi l-investiment xieraq fir-riżorsi lingwistiċi u tara li l-lingwa timxi maż-żmijiet, speċjalment fl-era diġitali u globalizzata, u taqqat ir-riċerka u l-arfin fuq il-lingwa u fuq il-wol tagħha fis-soċjetà, fil-kultura, fil-komunikazzjoni, speċjalment f'kuntest soċjali wiesa' f'temi bħal huma l-migrazzjoni, l-gwaljanza, l-inklużjoni, sistema legali. Ġifieri kif taraw għandna ħafna u ħafna affarijiet rridu nikkonsidraw meta nħarsu lejn lingwistika politika. Issa, bħala definizzjoni ta' x'inhi lingwistika politika, ġeneralment wieħed jifhem biha d-deċiżjonijiet uffiċjali mill-gvern jew mill xi awtorità f'għamla ta' liġijiet, regolamenti u linji gwida li jirregolaw l-istatus legali tal-lingwa, jippromovu u jikkultivaw l-ħiliet lingwistiċi tal-kellima. Kellima u hekk ukoll importanti ktib ta' hekk insigners għaliex m'għandniex kelma ekwivalenti s'issa bil-Malti, dawk li jużaw l-lingwa tas-sinjali, tajjeb, nużaw kelma kellima b'mod ġenerali għax naturalment il-lingwa tas-sinjali hija lingwa naturali bħal lingwi l-oħrajn kollha. Mela, jistabilixxu drittijiet lingwistiċi tal-individwi u l-gruppi li jużaw il-lingwa u jiddeterminaw l-oqsma u l-territorji fejn jintużaw il-lingwi. Issa, ġeneralment wieħed jara tliet komponenti prinċipali fil-politika lingwistika. Dawn huma il-prattiċi lingwistiċi, hawnhekk qed nitkellmu fuq l-għażla tal-varjetà, il-varjetà tkun reġjonali, soċjali, formali, li tifforma l-repertorju lingwistiku tal-membri tal-komunità. It-twemmin u l-ideoloġija, dak li jaħsbu li jemnu dawk li jużaw il-lingwa fuq il-lingwa tagħhom fil-komunità li jużawha u l-użu tagħha,
U mbagħad fl-aħħar l-azzjoni li timmodifika, tinfluwenza u tbiddel il-prattika lingwistika u tifhem il-prattika lingwistika u tipprova tadatta għal sistemi u l-bidliet li jkunu qed jgħaddu. Hawnhekk imbagħad nitlu f'modi differenzi ta' pjanifikazzjoni u maniġġar. U nixtieq hawnhekk nipprova nitkellem ftit fuq din it-terminoloġija li tintuża ħafna wieħed isiba dejjem fil-litteratura. Għandna il-kunċett tal-politika lingwistika li qed nitkellmu fuqu, imma hemm ukoll il-kunċett tal-pjanifikazzjoni lingwistika u l-immaniġġjar tal-lingwa. U x'inhi d-differenza bejniethom u x'ikopru fil-fatt fir-realtà nibda bil-politika lingwistika u l-pjanifikazzjoni lingwistika, għalkemm huma oqsma differenti u hemm storja differenti ta' kif żviluppaw daw il-kunċetti, però nuqqas kbir ħafna bej x'inhi eżatt id-differenza bejniethom. Allura hemm żewġ affarijiet li qed jista' jagħmel biex jitratta din il-problema biex ngħidu hekk ta' differenza. Waħda li jgħid illi m'hemmx differenza bejniethom. Tajjeb, ġifieri ma tagħmilx distinzjoni u ma toqgħodx titfettaq u titkellem fuq x'inhi. U ħafna drabi li jingħad li jintuża l-kelma bl-Ingliż LPP, Language Policy and Planning, nimru bil-Malti, politika u pjanifikazzjoni lingwistika, tajjeb il-PPL jew PPL kif tridu. U għawek għandi kwotazzjoni minn Homberger, streams of work in language planning and language policy began to coalesce in the 1990s in what is increasingly referred to as LPP. Għawek nifrankaw naqra biċċa xogħol. Però jekk iridu niddistingwu bejniethom, nistgħu nagħmlu b'dal mod kif se ngħid issa. U għawek qed nikkwota pereżempju il-Thomas ħdejja fil-biċċa xogħol li kiteb għall-masters biċċa xogħol tajba ħafna fuq il-pjanifikazzjoni lingwistika. Illi bażikament il-politika lingwistika tistqar il-miri u l-anijiet, ix-xiex. Tajjeb, x'inhu huma l-prinċipji bażiċi illi fuqha għandna noħolqu politika lingwistika. U l-pjanifikazzjoni hija mbagħad it-tfassil u l-implementazzjoni t-twettieq ta' din il-politika, il-kif għandha ssir. U hawnhekk għandna kwotazzjoni ta' Bugarski bażikament li qed jgħid l-istess ħaġa. U mbagħad għandna l-immaniġġjar tal-lingwa, x'nifhmu bih. Bażikament hawnhekk ukoll għandna l-istess problema min jifhem mod min jifhem mod ieħor, imma b'mod ġenerali wieħed jista' jgħid għandkom il-kwotazzjonijiet ukoll illi qisu l-immaniġġjar tal-lingwa jinkludi daw it-tnejn, ġifieri politika lingwistika u l-pjanifikazzjoni lingwistika, jekk tagħmel differenza bejniethom, tajjeb tiġi għal dik. Kif qed taraw fil-kwotazzjoni ta' Spolsky hemm biċċa żgħira hemmhekk fl-aħħar li jgħid li tkun miktuba f'forma ta' dokument formali. Jista' tgħid mela l-immaniġġjar huma meta ssir iktar formalizzata b'dan il-mod. Però wieħed irid jammetti li hawnhekk hawn nuqqas taqbil bħalma hemm dejjem f'daw l-oqsma. Mela tradizzjonalment il-pjanifikazzjoni lingwistika tinqasam fl-ippjanar tal-istatus, l-ippjanar tal-korp, l-ippjanar dwar il-kisba tal-lingwa u wkoll min daħal parti oħra li hija l-ippjanar tad-diffużjoni u prestiġju. Ngħid kelmtej fil-qosor fuq daw kollha. Rawin, okej, baqali naqra mela. L-ippjanar tal-istatus jinvolvi deċiżjonijiet politiċi, dikjarazzjonijiet legali uffiċjali dwar il-pożizzjoni, l-arfin u l-funzjonijiet tal-lingwa fl-oqsma tal-ħajja f'kull livell. Livell nazzjonali, reġjonali, pubbliku, privat, volontarju, supranazzjonali, hawnhekk qed nirreferu pereżempju l-Unjoni Ewropea, tajjeb u l-Malti fl-Unjoni Ewropea, mhux biss. U mbagħad għandna l-ippjanar tal-korp, hawnhekk nitlu fil-parti biex ngħidlek iktar strutturali li semmejt fil-bidu l-aspett tal-lingwa strutturali formali, jiġifieri affarijiet bħal grammatiċi, dizzjonarji, terminoloġija, lessiku, kitba, ortografija, eccetera. Mbagħad għandna il-qasam tal-ippjanar dwar il-kisba tal-lingwa, importantissimu ovvjament, tajjeb, nitkellmu fuq l-akkwist, it-tagħlim tal-lingwa bħala l-ewwel lingwa, t-tieni lingwa, il-lingwa barranija, u hawnhekk jitlu affarijiet bħal huwa l-litterizmu, l-pedagoġija, sillabi, kodba, materjali edukattivi, il-manutenzjoni tal-lingwa u affarijiet ta' dat tip. U mbagħad għandna ir-raba' qasam li huwa l-ippjanar tad-diffużjoni u l-prestiġju tal-lingwa. Hawnhekk nitkellmu fuq it-tixrid tal-lingwa li mill-fruntieri nazzjonali, tajjeb, pereżempju interessanti wkoll hawnhekk wieħed jaħseb fuq it-turiżmu u t-turisti u t-turiżmu kulturali u xwol jista' jkollha il-lingwa biex intuha ċerta prominenza, pereżempju anke fil-każ
ta' kif tidher l-immaġini tagħha tajjeb barra minn Malta. U kollha hawnhekk naturalment l-Unjoni Ewropea bħalma semmejt l-ewwel. Mela, il-politika lingwistika għal Malti hija f'data hija responsabilità tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti li diġà semma. Il-Kunsill twaqqaf meta daħal fis-seħħ l-att dwar l-Ilsien Malti fl-2004 u beda jopera uffiċjalment fl-2005. Id-definizzjoni ta' politika lingwistika fl-att hija dik li għandkom hemmhekk ħanaqra tajjeb huwa korp li l-politika lingwistika f'dan il-Kunsill hija korp ta' linji ta' gwida biex jinfluwenzaw l-inġiba lingwistika ta' poplu. Tajjeb tidħol f'dak li kont qed ngħid l-ewwel. Hawnhekk għandkom l-ewwel paragrafi tal-att li jgħidxinu l-għanewlieni mela jkun hemm korp li jkun magħruf bħala l-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti blan li jaddotta u jippromuovi politika u strateġija lingwistika xierqa u li jara li dawn jitwettqu u jiġu osservati f'kull qasam tal-ħajja Maltija għal ġid u l-iżvilupp tal-Ilsien Nazzjonali u l-identità tal-poplu, inkorpora dak li kont qed ngħidu sissa. Hemm numru ta' jgħid huma dminijiet u l-funzjonijiet li stjajthom mhux se naqrhom, tajjeb, li però hekk biex ngħid fil-qosor dak li qed jgħidu bażikament huwa dan. Mela, li il-Kunsill ifassal politika lingwistika jistandardizza fejn hemm bżonn, hawnhekk l-ortografija, terminoloġija, jippromuovi l-użu tal-Ilsien Malti, ikkabbar l-għarfien u l-apprezzament lejn il-Malti u jikkoordina l-ħidma bl-Ilsien Malti. Bażikament dak kollu li għadna sissa li għandu jagħmel għandha tagħmel politika lingwistika. Il-Kunsill għamel ħafna xogħol, hawnhekk ftit eżempji, stess mhux se nidħol fid-dettalji ma kif taraw hemmhekk sar xogħol li jidħol f'dak li għad sissa fuq il-pjanifikazzjoni u politika lingwistika, per eżempju l-istandardizzazzjoni tal-ortografija bid-deċiżjonijiet wieħed u tnej u hemm oħrajn ippjanati. Senjaletika dawn l-affarijiet ħanisimgħu fuqhom mill-kollegi hawnhekk ukoll, tajjeb, linji gwida għax-xandir, għall-amministrazzjoni, eċetera. U riċerka u żviluppi fuq it-terminoloġija, l-multilingwiżmu, statistika u riċerka ta' dak it-tip, kif ukoll korsijiet u konferenzi u fora nazzjonali. Ġifier dan xogħol li sar mill-Kunsill nisperaw li jibqa' jsir fil-futur ukoll. Mela, nieqaf billi nelenka ftit dawk li naħseb li huma sfidi u direzzjonijiet li għandha tieħu l-politika lingwistika, l-pjanifikazzjoni lingwistika għal Malti, mela xi temi li nħoss li huma importanti ħafna. L-ewwel ħaġa il-bilingwiżmu u l-multilingwiżmu. Irridu nitkellmu sa fuq il-multilingwiżmu mhux fuq il-bilingwiżmu iktar, għax apart mill-Malti u l-Ingliż għandna ħafna lingwi oħra bħalissa f'komunitajiet magħna. U hawnhekk tidħol importanti l-kunċetti tal-varjazzjoni, t-tolleranza, l-integrazzjoni u l-identità. Huma kunċetti importanti ħafna. Il-bilanċ fl-użu tal-Malti u l-Ingliż fil-livelli kollha, kien fid-dar, fl-istituzzjonijiet edukattivi, l-università, pereżempju, nisimgħu wkoll fuq l-università x'inhu jsir fuq hekk, fis-saħħa, fil-kummerċ, fl-intratteniment u l-oqsma kollha bażikament. U l-Malti fid-dinja diġitali, dawn huma tliet fatturi importantissimi u temi li nafżgu li ħankun niddiskutu aktar fuqhom. Mela hawnhekk nitkellmu fuq għodot elettroniċi, korpi, dizzjonarji, ċekkjaturi u affarijiet ta' dan it-tip. L-iżvilupp ta' terminoloġija u qasam ieħor li naf li tisir ħafna xogħol fuqu, tajjeb, speċjalment terminoloġija akademika u teknika, hemm problemi importanti u interessanti li wieħed irid jillibhom u jaħseb fuqhom hawnhekk. L-użu ta' traduzzjoni u l-interpretar, speċjalment meta kollha konferenzi nazzjonali ta' kull tip u nispiċċaw nitkellmu bl-Ingliż, għax ikun hemm persuna waħda barra li ma tifhimx bil-Malti. Tajjeb, din hija xi ħaġa kif taraw illum għandna hawnhekk nistiedna wkoll li ma jafux bil-Malti, jinteressahom imma u bl-għajnuna tal-kollegi tagħna tad-Dipartiment tat-Traduzzjoni u l-Interpretar għandna wkoll ftit interpretazzjoni. Importanti ħafna li din niżviluppaw iktar u nużaw iktar għax nispiċċaw nitkellmu bil-Ingliż biss f'dawn l-okkażjonijiet li hija ħaġa antipatika u kera u m'għandix tkun. Mbagħad fl-aħħar naturalment xi ħaġa li tissir ħafna u tissir ħafna xogħol ukoll, imma materjali bil-Malti fl-iskejjel għat-tagħlim, speċjalment it-tagħlim għall-barranin. Tajjeb, biex jitalmu l-Malti l-barranin u l-kutba kreattiva.
Mela, u nispiċċa bdew mistoqsijiet tar-riflessjoni, nkun għad biżejjed. Mela, l-ewwel ħaġa btajjeb naħsbu, skużawni, kif se jkun il-Malti 50 sena oħra. Tajjeb. Kif ħajkompli jiżviluppa il-Malti minn dak li nafu minnu llum u mill-bidliet li qed isiru, se jarakkixxi ruħu, se jiftaqar, se jintuż iktar, se jintuż inqas, se jmut. Xi fisser li ħajmut jew mhux se jmut? Xi tfisser il-bidla? Tajjeb. Punt ieħor li tajjeb naħsbu ħafna fuq huwa kif se toħroq il-bilanċ bej il-progress u l-konservazzjoni. Tajjeb. Mela bej il-wirt u tradizzjoni nixtiequ fuq il-Malti kif kien, però kif għajdu bla tinbidel, il-ħajja tinbidel, l-lingwa tinbidel ukoll, imma kif ħan nagħmlu biex ma nitilfux dak li għandna, imma fl-istess ħin nadattaw għal progress u għal bidliet li qed isiru. U l-aħħar punt, kif se tibbilanċa, u dan jaqbad ma dak li għat l-ewwel ukoll bejn il-bżonnijiet tal-Malti u tal-Ingliż partikolarment fis-sitwazzjoni tagħna f'soċjetà komplessa u globalizzata. Xi affarijiet li tistgħu taqraw, hemm ħafna letteratura interessanti u fl-aħħar nett suppost hawnni grazzi tal-li smajtuni bil-paċenzja. Grazzi Prof. Ray Fabri, mela, ir-reġistrazzjoni tagħkom hija importanti għaliex kull min irreġistra aħna se nibatulu l-slides kollha illi qegħdin nurukom. Allura jekk tara l-bibliografija biss ukoll għandek ħafna punti ta' referenza. Hawnhekk hawn studenti kemm tal-public policy u tal-governanza, u hawn studenti tal-Malti, hawn studenti tat traduzzjoni, u hawn ħafna nies illi għamlu xi forma jew oħra ta' riċerka jew inkella li jinteressom is-suġġett għax kieku intomx qegħdin hawn ħafna affarijiet iktar movimentati fejn is-servi ħanejdek. Flok hawnhekk fejn stajt ġej dalgħodu. U allura dawk li ma rreġistrawx ruħhom hemm l-istudenti tal-Malti hemmhekk u jekk joġobkom irreġistraw ruħkom ħalli aħna nkunu nistgħu nibatulkom il-PowerPoint presentation. Aħna issa ngħaddu għal tieni parti tal-programm tal-lum, għal mumeħsib nieqed fuq agora, tal-konferenza, bħalissa agora għaddej, imma rrekordjajtu minn qabel. Fil-fatt fit-tieni sessjoni għandna lil Thomas Paċ u lil Marija Bellija mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti illi se jagħtuna il-femiet u r-riċerka tagħhom dwar x'qed jagħmlu pajjiżi oħrajn u kif dina tirrelata tixtiebaħ jew inkella tiddiversifika mis-sitwazzjoni f'Malta. Thomas u Marija. Tajjeb, bonġur kulħadd. Filtuħ iċ-ċentorin u tellajtu għal-mejda x'ħanoħodkom fi 3 pajjiżi sbieħ dalgħodu. Il-preżentazzjoni se naqsmuha bejnietna barra minn Malta u Malta. Mela, meta niġu biex inqablu s-sitwazzjoni tagħna ma ta' oħrajn, ma ta' pajjiżi oħrajn, importanti li inqabluha ma ta' min jiġbaħna. U ma ta' min jiġbaħna ġifieri irridu naraw ftit l-istorja tal-pajjiż u naraw jekk kienx maħkum pereżempju l-pajjiż u kemm dan maħkum. Irridu naraw ukoll il-ġeografija. Il-pajjiż huwa gżira jew marbut ma' sur ma' pajjiżi oħrajn. Kemm hemm lingwi f'dan il-pajjiż, kemm jintużaw lingwi uffiċjalment u mhux uffiċjalment. Il-pajjiż huwa bilingwi, trilingwi, għandu aktar lingwi u jekk hu bilingwi li huma l-lingwi l-oħrajn li barra l-lingwi tiegħu. Fil-każ tagħna għandna l-Ingliż, l-Ingliż mifrux mad-dinja, lingwa kbira ħafna li qed issir dejjem aktar magħrufa mifhuma jitalmuha ħafna aktar nies, mela dik tagħmel differenza kbira. U il-pilastri tal-ekonomija ta' dak il-pajjiż x'inhuma? Ġifieri il-flus fl-aħħar mill-aħħar lejn xiex jiġu investiti.
u jekk it-turiżmu fil-Kastana huwa wieħed mill-pilastri ewlenin. Dak xi wassal li għandna bżonn nikkomunikaw man-nies b'lingwa oħra, u allura nsertaw l-Ingliż u l-Ingliż huwa ferm ikbar minn lingwi l-oħrajn. Mela dak importanti li nżommu f'moħħna għaliex inkella nispiċċaw naqgħu fl-istess vizzju tas-soltu illi mur ġibhom ikunu l-Franċiżi mur ġibhom l-Italja, importanti li ngħidu l-Italja u Franza monolingwi. Sewa, rajt, għandek lingwi oħrajn, imma għandhom kultura twila ħafna aktar ta' monolingwiżmu minna. Aħna bilingwi tul snin twal. Mela allura rridu niżnu daw l-affarijiet u rridu niżnu dak li jidher u dak li ma jidhirx. F'dan il-qasam nitkellmu fuq id-de jure u de facto, ġifieri dak li huwa miktub, dak li jidher li hemm fil-kostituzzjonijiet, fil-liġijiet, direttivi, strateġiji, dokumenti miktubin iswed fuq l-abjad, li dak huwa importanti li wieħed iħares leħ, imma importanti wkoll li jidħol fid-de facto, dak li jiġri fil-realtà, li jiġri fil-ħajja ta' kuljum. Għaliex ħafna drabi ikollok inkonsistenzi bejniethom daw, mhux bil-fors dak li hemm fil-liġi, fil-Kostituzzjoni, jiġri fil-ħajja ta' kuljum, kif nafu għalkoll. Kemm il-darba ikonna tgergira illi jkitbuli mill-Dipartimenti tal-Gvern bl-Ingliż biss. Mela fil-Kostituzzjoni ma jgħidx illi, ġifieri id-de jure u de facto mhux dejjem jaqblu bejniethom. Hemm ukoll il-fattur ta' dak li mhuwiex ippjanat illi ħafna awturi bħal Xoħami jgħidu illi huwa jew jista' jkun sempliċement mhux ippjanat, unplanned. Allura dak li jkun laqas biss daħallu fil-korritorju ta' moħħu li jagħmel xi ħaġa b'dak il-mod, jagħmilha bidrawwa. Jew inkallar minn hekk jekk ikun hemm aġenda moħbija, ħedin aġenda, allura qed jagħmilha biskop differenti għax hu preġudikat għax għandu idejat żbaljati fuq l-użu tal-lingwa. Allura tajjeb illi meta niġu biex nanalizzaw kontesti differenti inħarsu lejn daw il-fatturi kollha illi huma komplessi ħafna. Issa meta ġejt biex nażel allura jien 3 pajjiżi fejn se naħodkom dal-għodu, ibbażajt l-għażla tiegħi fuq dawn l-4 kriterji. Dawn huma l-aktar 2 importanti li nażel pajjiżi li kemm jista' jkunu mażar bħalna, illi għandhom popolazzjoni ta' madwar 500,000 ruħ, mhux inqas imma minn 100,000 għaliex għandna pajjiżi hekk ukoll, u li jkunu uffiċjalment bilingwi jew trilingwi. U li din l-uffiċjalità ta' żewġ lingwi tkun mifruxa fil-pajjiż ħieħ fil-livell nazzjonali u mhux sempliċement territorjali jew reġjonali. Bil-possibilità qed inkompli ntaqqa l-għażla kif qed taraw, qed nipprova nagħmel kriterji li jaqblu għas-sitwazzjoni tagħna. Illi jkun hemm ukoll iddikjarat lingwa nazzjonali bħalna sewwa fil-każ tal-Malti. Imbagħad hemm żewġ kriterji oħra jekk jista' jkun illi ikun hemm jekk hu bilingwi waħda minn dawn il-lingwi tkun l-Ingliż, illi mhijiex l-ewwel lingwa tiegħu, u li forsi wkoll ikun Ewropew u l-lingwa tiegħu hija uffiċjali fl-Unjoni Ewropea. 4 kriterji li jillimitawna immens illi diffiċli ssib pajjiż ieħor li jissodisfa dawn l-4 kriterji bl-eżatt. L-iktar wieħed li joqrob forsi huwa l-Lussemburgu u sa nibdew bih. Però wkoll hemm fatturi li mhumiex simili. Pereżempju l-Lussemburgu mhumiex gżira, ebda biex. Il-Lussemburgu huwa uffiċjalment trilingwi, Lussemburgiż, Franċiż u Ġermaniż għalkemm hu fl-Ewropa. Wara minn hekk l-Ingliż mhuwiex uffiċjali bħal Malti u l-Lussemburgiż għadu mhuwiex lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Allura iddeċidejt mhux se nidħol fil-bqija tal-għażla xejn kellha ma nispiċċaw qatt, fil-fatt provajt nagħmilha imma l-preżentazzjoni ġiet twila ħafna, imma għamilthom beħsieb dawk l-4 kriterji u għażilt il-Lussemburgu, l-Iżlanda u l-Irlanda. Naħseb li se tieħdu gost u xekk. Mela, ħanibdew bil-Lussemburgu, pajjiż li għandu madwar 670,000 ruħ jgħixu fih, 47% minnhom kważi nofs il-popolazzjoni hija barranija, ħafna minnhom huwa Portugiżi, Franċiżi u Taljani. De jure, ġifier dak li hemm uffiċjalment miktub iswed fuq l-abjad, il-lingwa nazzjonali hija Lussemburgiż ilha hekk mill-1984.
li mhijiex fil-Kostituzzjoni, sewwa fil-1984 ma kienx fil-Kostituzzjoni. Lingwa leġislattiva hija l-Franċiż u l-Gvern jikkomunika mal-pubbliku bil-Lussemburgiż qed iżid aktar minn qatt qabel bil-Franċiż u bil-Ġermaniż. Fil-Kostituzzjoni emendata ftit snin ilu Lulju 23 daħlu l-Lussemburgiż bħala l-lingwa tal-Gran Dukat. Da xemm de jure. Issa, mbagħad jekk inħarsu lejn l-użu tal-lingwi fil-Lussemburgu, naraw li l-Lussemburgiż in-nies jitkellmuh suh bħala l-ewwel lingwa tagħhom 50% tal-poplu. Mbagħad għandek il-Portugiż użat, il-Franċiż, lingwi oħrajn, l-Ingliż illi qabeż il-Ġermaniż ukoll qed jintuża ħafna aktar, allura għandek din it-taħlita tal-lingwi. Jekk nidħlu fis-sit tal-Gvern tal-Lussemburgu, insebuh qabel xejn bil-Lussemburgiż, imbagħad għandu verżjonijiet bil-Franċiż, Ġermaniż u Ingliż ukoll inkluż. Issa kif in is-sitwazzjoni minn lat lingwistiku l-Lussemburgu. Għandek żewġ ministeri tal-Edukazzjoni u tal-Kultura illi jieħdu ħsieb il-qasam lingwistiku. Imbagħad għandek dawk l-entitajiet li hemm hemmhekk f'dawk il-kaxxi, għandek il-Kunsill tal-Lingwa Lussemburgiża qabel xejn illi hemmhekk hemm l-akkademiċi u nies illi huma esperti professjonisti fil-lingwa illi jieħdu ħsieb il-standardizzazzjoni tal-ortografija, grammatika, dizzjonarji, eċetera. Għandek iċ-Ċentru tal-Lingwa Lussemburgiża illi prattikament da jippubblika d-deċiżjonijiet illi jkun il-Kunsill jaħdmu flimkien dawn, sempliċi qed jippopolarizza d-deċiżjonijiet li jkun l-Kunsill. Imbagħad il-Kummissarju tal-Lingwa Lussemburgiża illi dan xogħlu jara li l-Gvern qed jagħmel dak li hemm miktub de jure u allura jekk jidħlu l-menti mill-pubbliku li l-komunikazzjoni mhux qed tasallu bil-Lussemburgiż jew b'xi lingwa oħra uffiċjali jieħu azzjoni, investiga. U hemm l-Istitut Nazzjonali tal-Lingwi illi jieħu ħsieb it-tagħlim tal-Lussemburgiż lil barranin u hemmhekk hemm struttura kbira ħafna b'ħafna nies jaħdmu b'ħafna kotba, ħafna riżorsi illi qegħdin jagħmlu l-Lussemburgiż aktar qed jagħmlu aktar il-Lussemburgiż lil barranin illi jgħixu illi jaħdmu hemmhekk ukoll. Hemm fuq għandkom il-ktib tal-verbi pereżempju u l-regoli tal-ortografija deċiżi mill-Kunsill pubblikati miċ-Ċentru tal-Lingwa Lussemburgiża. Għandhom ċekkjatur ukoll, dik is-sit tal-ċekkjatur u hemm dizzjonarju online tal-Lussemburgiż. Minn dak illi rajt, x'ninnota illi hemm fil-Lussemburgu. Qabel xejn miftuħa l-multilingwiżmu, ma jarajx teddida in-nies tal-lingwa il-Lussemburgu ma jarawx teddida għall-Lussemburgiż. Għaliex bil-fatt li hemm l-Istitut tal-Lingwi li qed jinjalmu l-Lussemburgiż qed ipatti għall-lingwi l-oħrajn li deħlin fil-pajjiż li qed jintużaw fil-pajjiż minn ħaddiema barranin. Il-Lussemburgiż isuh bħala mezz ta' integrazzjoni f'dar każ u allura importanti ħafna fis-sejħiet għall-postijiet tax-xogħol jgħidu li dak li jkun għandu jkun jaf il-Lussemburgiż u anke isuh b'mod favorevoli ġieli jħallsu aktar jekk barrani jkun jaf il-Lussemburgiż ara daqsxejn x'inċentiv dak. Jekk trid iġġib iċ-ċittadinanza Lussemburgiża, trid ikollok livell tal-kwalifiki Ewropej A2 fit-taħdid u B1 fi-smigħ. U hemmhekk hemm struttura wkoll ċentrali li toħsib il-tagħlim u l-eżamijiet. Hemm inċentiv kbir, pereżempju, xi ħadd barrani li jrid jitgħallem il-Lussemburgiż, jagħtuh ħlief lingwistiku beħlas għandu sa 200 siegħda sewwa li jista' jmur u jagħmel kors tal-Lussemburgiż biex ikun jista' fl-aħħar mill-aħħar imbagħad iġib iċ-ċittadinanza. Il-korsijiet offruti f'ħinijiet differenti, offruti mhux biss wara l-ħin tax-xogħol imma inkluż fil-ħin tax-xogħol u fil-weekend. Affarijiet ta' huma kollha favorevoli għal min ikun jixtieq isegwi kors fil-lingwa. Qed jaħdmu ħafna biex iħarġu lill-impjegati tal-qasam tal-kura tas-saħħa u tad-djar tal-anzjani, il-carers u l-infermiera għandhom bżonn ikollhom livell B1 fil-Lussemburgiż biex jaħdmu fid-djar tal-anzjani.
qed iħarġu ħafna lil laqdiet soċjali u allura hawnhekk nibdew naraw kif se naraw anke fil-pajjiżi l-oħrajn il-ħidma fil-qasam volontarju wkoll jgħaddu l-Lussemburgis lill-NGOs lil min jaħdem min huwa attiv ħafna fl-laqdiet volontarji. Qegħdin jagħmlu ħafna xogħol għasnin bikrin biex it-tfal jitalmu l-Lussemburgis, biex irawmu l-Lussemburgis bħala l-ewwel lingwa għaliex għandhom storja li ma kienx dejjem hekk. Għandhom strateġija li hija l-pjan lingwistiku tagħhom għal 20 sena li jevalwah kull 5 snin li fih 50 miżura u li għandu dawk it-tliet prinċipji li jgħalmu l-Lussemburgis, li jagħmlu l-Lussemburgis viżibbli jidher madwarhom u li jibqgħu jirriċerkawh. Jaħdmu fuq kampanja nazzjonali, xi ħaġa simili li għamilna l-Malti għal-qalbi ftit snin ilu f'Malta biex jippromovu l-lingwa Lussemburgiża ma' ċittadini li mhumiex Lussemburgiżi wkoll. U qegħdin jaħdmu anke xogħol dmir partikolari tal-Kummissarju tal-Lingwa illi jara li l-Lussemburgis jkun mgħallem u magħruf aktar barra l-pajjiż, mhux biss fil-pajjiż, inkluż ukoll għaddejja diskussjoni pjuttost taħraq fuq jekk il-Lussemburgis għandu xi isir wara da snin kollha membru tal-Unjoni Ewropea lingwa uffiċjali fl-Unjoni Ewropea u wkoll li jkun hemm xi dokumenti tal-UNESCO li jinqalbu bil-lingwa. Niġru ġirja sal-Iżlanda, għandna wkoll gżira hawnhekk bi 360,000 ruħ, ftit inqas minnha. Li 20% minnhom huma barranin, ħafna minnhom huma Pollakki, Litwani u Ukreni. Uffiċjalment il-lingwa nazzjonali mill-2011 hija l-Iżlandiż, hija wkoll il-lingwa nazzjonali u fl-amministrazzjoni il-gvern u fil-rati u l-liġijiet joħorġu bl-Iżlandiż biss. Hawnhekk għandna sitwazzjoni monolingwi sewwa, però qed nażilha għaliex l-Ingliż huwa influenti ħafna. Fil-liġi tal-2011 ukoll hemm inkluż il-lingwa tas-sinjali Iżlandiża u l-Braille Iżlandiż it-tnejn li huma għalkemm mhumiex uffiċjali qegħdin qeshom bħala l-ewwel lingwa ta' min għandu bżonn dawk iż-żewġ lingwi u jinvestu ħafna riżorsi u flus fuq dawk iż-żewġ lingwi. L-Iżlanda għandek aktar minn 90% jitkellmu l-Iżlandiż bħala l-ewwel lingwa. Però kif qed l-Ingliż huwa qawwi ħafna, biss huwa l-ewwel lingwa barranija fil-skela elementari. Ġifieri ma jitalmux id-Daniż jew il-Ferois jew Norveġiż jew Svediż daw bħala l-ewwel lingwa barranija tagħhom jitalmu l-Ingliż. Imbagħad ħafna minnhom jieħdu id-Daniż però għandhom l-għażla li jibdluh man Norveġiż u l-Svediż aktar ma jikbru u jitilgħu fl-iskola. L-Ingliż użat ħafna fin-negozju, fil-qasam bankarju, l-qasam diġitali u fil-pubblikazzjoni akademika għandhom problemi kbar qed jippruvaw kemm jista' jkun jagħmlu jikkonvinċu lil min jiġi jiftaħ kumpanija l-Iżlanda biex juża l-Iżlandiż għaliex qed juża l-Ingliż, ilu juża din ħaġa u qegħdin jippjanaw ħafna, jagħmlu ħafna pjanifikazzjoni lingwistika biex in-negozji barranin ħadmu l-Iżlandiż mal-pubbliku Iżlandiż. Faċli għal min imur jistabbilixxi l-negozju tiegħu l-Iżlanda għaliex kif qed ngħid l-ewwel lingwa tal-Iżlandiżi hija l-barranija hija l-Ingliż u allura jinqdew tajjeb. Xi liġijiet saħansitra jippreferu l-Ingliż, liġijiet tal-avjazzjoni, standards tekniċi, ftehimiet kummerċjali internazzjonali fl-Iżlanda pajjiż monolingwi hemmhekk jintuża ħafna Ingliż, kif jiġri wkoll Malta għandna din l-idea żbaljata li f'Malta l-liġijiet kollha huma bil-Malti u bl-Ingliż u l-verżjoni bil-Malti torbot, mhuwiex il-każ. Jekk nidħlu fil-qasam tal-assigurazzjoni, il-marittimu u oqsma bħal dawn f'Malta huwa jsiru bl-Ingliż biss u allura l-Ingliż jorbot f'dak il-każ. Il-sit tal-gvern Iżlandiż huwa bl-Iżlandiż u bl-Ingliż. Aċċessibbli b'dawk iż-żewġ lingwi biss. Id-Daniż qas biss jiffigura fl-għażla tal-lingwi. Issa x'hemm l-Iżlanda? L-Iżlanda hemm Kunsill tal-Lingwa Iżlandiża, m'iniex ħanipprova naqrajulkom. Li da xogħlu jagħmel konsonanza lingwistika lill-gvern fejn jidħlu affarijiet lingwistiċi, il-gvern jirrikorri għand il-Kunsill u anke fejn jidħlu affarijiet legali idur għall-Kunsill. Il-Kunsill huwa body corp imdaqqas fih in-nies
jitħallsu naturalment u għandhom l-esperti li jaħdmu f'daw il-żewġ oqsma. Fil-2008 fasslu politika lingwistika illi għammek għandkom il-qoxra tagħha illi prattikament jisema l-Iżlandiż għal kull skop, għal kull qasam, aħna ngħidu hekk. Joħroġ rapporti annwali fuq l-qagħda tal-lingwa, jippremja l-aħjar użu, l-aħjar prattiċi tal-Iżlandiż u jikkritika l-ħażin. Minkejja li jikkritika l-ħażin, ikun hemm ħafna nies li jikkritikaw lill-Kunsill il għaliex billi jikkritika ma jiġri xejn, ġifieri daw affarijiet li mhux biss f'Malta nisimgħuhom jesperjenzawhom daw in-nies ukoll. Mela l-Kunsill jħossieb aktar l-istat, l-istatus tal-lingwa kif kien qed jgħid Rej qabli, għandek l-aspett tal-istatus u tal-korpus. Il-korpus jħossiebu l-Istitut tal-Istudji Iżlandiżi. Hemmhekk issir ħafna riċerka, anke għandek ħafna riċerkaturi mill-Università tal-Iżlanda hemmhekk, jieħdoħsib anke l-istandardizzazzjoni tat-toponimi, l-ismijiet tal-postijiet, tal-im tal-Iżlandiż bħala t-tieni lingwa, għandhom proġetti ta' teknoloġija tal-lingwa, jiżviluppaw korpora u ċekjaturi mhux ċekjatur wieħed, iva, jistandardizzaw l-ortografija, bisħab mal-Kunsill, it-terminoloġija u n-neoloġizmi, din hija xi ħaġa li la snin twal tiġri l-Iżlanda, neoloġizmi li joħolquhom bil-lingwa tagħhom stess, u dizzjonarji online. U għandhom allura ħafna dizzjonarji, hemmhekk qed taraw in-numru kbir ta' dizzjonarji li għandhom kollha online, mill-Iżlandiż għal Pollak, mill-Iżlandiż għall Ingliż, għad-Daniż, għar-Russu, dizzjonarju mediku, dizzjonarju ta' kif tispelli l-kliem, dizzjonarju tal-Iżlandiż storiku, modern, għandhom firxa sħiħa daw ta' dizzjonarji online. Tidħol hemmhekk malid.is u ssib din-lista kollha tal-dizzjonarju etimoloġiku, kollha daw kienu kollha ħafna minnhom kienu stampati u matul daħħar snin iddiġitalizzawhom. Għandhom ukoll Thomas, fadallek 7 minuti. Għandhom ukoll ċentru ta' teknoloġija tal-lingwa li qed jaħdem ħafna biex l-Iżlandiż jidħol anke fil-qasam tal-AI, qed jinvestu 20,000 pereżempju fuq hekk biss, u qed jissieħbu mal-OpenAI ChatGPT il-verżjoni l-aħħar verżjoni. Għandhom politika lingwistika u jaħdmu il-gvern mal-kunsilli lokali, l-awtoritajiet lokali wkoll ħossuhom responsabbli mill-pjanifikazzjoni lingwistika. Għandhom problema kbira biż-żgħar għaliex ħafna tfal żgħar qegħdin jaraw il-lingwa Iżlandiża arkajka u jduru għall-Ingliż u allura qegħdin jinvestu ħafna riżorsi għaż-żgħar, inkluż podcasts, film qosra, kanzonetti, eċetera, li jattiraw liż-żgħar. Jaħdmu anke fil-qasam tal-amministrazzjoni pubblika u dawn huma kollha fatturi li jinvestu ħinhom u flushom fuqhom. L-Irlanda tajjeb ngħidu li l-Irlandiż huwa lingwa minoritarja, il-pajjiż fih 4 miljun ruħ, allura huwa differenti minn Malta, però jieħdu inizjattivi interessanti ħafna li jistgħu jgħinuna. Pereżempju għandhom kummissarju tal-lingwa wkoll bħalma għandhom il-Lussemburgiżi, għandhom ħafna fondi għal proġetti differenti, jidħlu wkoll fis-settur volontarju, jinvestu anke fis-senjaletika bilingwi, il-Kunsill tal-Irlandiż iħallas anke parzjalment għal dan. Għandhom stazzjon televiżiv għat-tfal, illi llum il-ġurnata wkoll huwa aċċessibbli online. Orrajt ma jxandarx 24 siegħa, però dak ukoll qed iġielhom joħolqu ħafna riżorsi għaż-żgħar. Għandhom strateġija mifruxa fuq 20 sena illi mifruxa fuq dawn l-oqsma kollha. Lokalment għandna l-Akkademja tal-Malti li ilha mill-1920 li tieħu ħsieb il-qasam tal-lingwa f'Malta, però fl-2005 naħseb illi wieħed mill-ewlenin huwa l-Professur Manuel Mifsud illi impenja ruħu flimkien mal-Professur Albert Borg illi jkun hemm entità lokali illi tista' il-gvern ikollu vot illi jinvesti il-flus ħalli tkun tista' din l-entità tħabbrek biex tal-ħafna affarijiet li jsiru f'lingwi oħra ikunu jistgħu jsiru ċentralment f'Malta u bitħabbrik ta' nies bħal raġel taħdejja Professur Rej Fabri u Olvin Vella illi mexxew il-Kunsill tul dal-aħħar snin sar ħafna xogħol fuq dan u hemm bżonn ħafna aktar xogħol
biex dawn l-affarijiet narawhom isiru wkoll ikomplu jsiru wkoll f'Malta. Marija se titkellem fuq is-sitwazzjoni lokali billi tħares lejn numru ta' ċifri. Nitolbok tkun telegrafika għaliex għadda l-ħin. Grazzi. L-ewwel nett bonġu, u grazzi li qegħdinaw. Jiena se nitkellem daqsxejn fuq statistika miġbura fl-aħħar snin dwar il-Malti u l-Ingliż fostna bħala poplu bilingwi. L-ewwel studji marbutin mal-użu l-preferenzi tal-lingwa bdew isiru fid-disajnijiet u fil-verità x-xejriet ewlenin tagħhom ma tantx inbidlu. Ħafna drabi nsemmu illi il-Malti baqa l-iktar lingwa mitkellma fl-ambjent tad-dar u li ħafna Maltin iqisu bħala l-ewwel lingwa tagħhom. Illum ħanħarsu lejn l-aħħar ċensiment, iċ-ċensiment tal-2021, l-istħarriġ nazzjonali li sar fl-2021 ukoll l-istat tan-nazzjon ta' bejn l-2021 u l-2024 sena l-oħra u dik suppostija il-Malti u l-Ingliż fost it-tfal studju dwar il-preferenzi lingwistiċi u l-attitudnijiet ta' tfal ta' bejn id-9 snin u 11 sena. Jista' jkun ħajġu Tajjeb, mela, id-dejta miġbura miċ-ċensiment li sar mill-NSO fl-2021 uriet li il-Malti għadu l-iktar lingwa mitkellma fl-ambjent tad-dar u xeħeddaw l-ukoll fuq it-tendenzi lingwistiċi ta' tfal b'mod ġenerali. Ħareġ illi kwart ta' tfal illi għandhom inqas minn 10 snin u 15% ta' dawk illi għandhom bejn 10 snin u 19 sena iqisu l-Ingliż bħala l-lingwa ewlenija tagħhom. It-tfal li huma akbar minn 5 snin u jitkellmu l-aktar bl-Ingliż jgħixu l-aktar is-Swieqi, Taslima, San Ġiljan u l-Imdina. Imbagħad fl-2021 ukoll il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsiem Malti u d-Dipartiment tal-Malti fl-Università bisħab mal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għamel sħarriġ nazzjonali ma' ċittadini Maltin illi għandhom bejn 18 u 80 sena, jiġifieri it-tfal huma esklużi. Kien fi kampjun ta' 1025 ruħ b'numru bilanċjat ta' irġiel u nisa mill-5 reġjuni ta' Malta u minn Għawdex kif inqasma skont l-NSO. In-numru ta' persuni minn kull reġjun kien ibbilanċjat ħlief n-numru ta' persuni minn naħa ta' fuq tal-Port il-Kbir b'madwar 100 persuna aktar mill-kumplament. Minn dan l-istħarriġ ħareġ illi l-Malti f'Malta huwa b'saħħtu ħafna għax meqjus bħala l-ewwel lingwa għal 79% tal-Maltin u r-riċerkaturi osservaw illi l-Malti u l-Ingliż aktar milli qegħdin f'kompetizzjoni jikkumplementaw lil xulxin għax jintużaw f'ċirkostanzi differenti. Jiena għażilt li nħares lejn dan l-aspett illi hija l-differenza bejn il-preferenzi tal-lingwa fit-taħdid meta mqabblin mal-preferenzi tal-lingwa fil-qari u l-kitba. Għaliex fil-waqt li il-persentaġġ ta' nies li jippreferu il-Malti fit-taħdid jidher fil-grafika li jaqbeż maġġoranza kbira lil dawk li jippreferu l-Ingliż li qiegħed bil-Gris. Imma fejn jidħlu il-qari u l-kitba naraw persentaġġi aktar qrib ta' xulxin u każijiet fejn il-preferenza għall-Ingliż hija akbar. Eżempju, fejn tidħol il-kitba tal-emails u l-kartolini u anki il-qari tal-kodba. Issa, dan l-istudju ħares ukoll lejn aspett li rari kien studjat qabel, l-impressjoni tal-individwi dwar il-ħiliet lingwistiċi tagħhom infushom. Bl-istess mod, meta nqabblu it-taħdid mal-kitba u l-qari, fil-waqt li l-maġġoranza wieġbu li huwa eħfef għalihom biex jitkellmu u jifhmu bil-Malti milli bl-Ingliż, kienu fil-minoranza
Dawk li wieġbu li huwa eħfef għalihom biex jiktbu u jaqraw bil-Malti milli bl-Ingliż. Kif tistgħu taraw u tosservaw fil-grafika. Imma ħajkolli naġġel. Mela, issa għal dawn l-aħħar snin, Vincent Marmaras ħareġ mod xjentifiku il-qagħda tan-Nazzjon Malti billi daħal fuq sma differenti tal-ħajja Maltija u daħal ukoll fil-lingwa primarja tal-parteċipanti. Għal darb'oħra dan l-istudju sar ma' nies tal-fuq minn 16-il sena, jiġifieri it-tfal mhumiex inklużi. Mill-erba' studji dejjem ħareġ illi l-iktar lingwa konsidrata bħala l-lingwa prinċipali tal-Maltin hija il-Malti. Filwaqt il-persentaġġ ta' nies li jażlu l-Ingliż bħala lingwa primarja kien wieħed minimu. Imma jekk inqabblu l-istudji flimkien naraw li anke jekk bi ftit il-persentaġġ tan-nies li jqisu l-Ingliż bħala lingwa primarja f'Malta jiżdied kull sena u il-persentaġġ tan-nies li jażlu l-Malti biss bħala lingwa primarja jonqos sena wara sena. Is-sena l-oħra kienet l-inqas 71.3%. In-numru ta' nies li jużaw iż-żewġ lingwi ndaqs bħala lingwi primarji baqa' simili tul is-snin bi ftit żidiet fl-aħħar snin, fl-aħħar sentejn. Issa, bħala studenta fil-BA tal-Malti, għażilt li nifoka t-teżina tiegħi fuq studju soċjolingwistiku simili għall-istħarriġ nazzjonali imma din id-darba ma' tfal. Għażilt il-grupp ta' etajiet bejn id-9 snin u l-11 sena, għamilt magħhom intervisti wiċċ in wiċċ u fokajt dwar il-preferenzi u l-attitudnijiet lingwistiċi tagħhom u qabbilthom ukoll ma' dawk tal-ġenituri tagħhom. Kollox intervistajt 114 l-individwu, 30 tifla u 27 tifel u ġenitur wieħed għal kull tifel u tifla. Kelli 33 om u 24 missier. Kienu ġejjin mill-5 reġjuni ta' Malta u mit-3 setturi tal-iskejjel Maltin. Kelli numru bilanċjat ta' bniet u subien, imma l-ikbar żbilanċ kien fejn jidħol is-settur skolastiku għaliex minn skejjel indipendenti, tfal minn skejjel indipendenti rnexxiel insib biss 4. Issa, għalkemm minħabba l-numru żgħir limitat tal-kampjun, ir-riżultati nistgħu ngħidu li mhumiex statistikament sinifikanti, minnhom stajt nislet 5 xejriet ewlenin. Mela, mal-membri familjari kif instab fi studji oħra fl-ambjent tad-dar jintuża l-aktar il-Malti. Jiġifieri mit-tfal mal-ġenituri u n-nanniet tagħhom mill-ġenituri u n-nanniet ma' tfal u mit-tfal maħuthom. Dwar dan staqsejt kemm l-ġenituri u kemm l-tfal biex ikolli il-perspettiva tagħhom it-tnejn. U minkejja dan kien punta interessa li ħabba li nisimgħu spiss li tfal qed jitkellmu bl-Ingliż ħabba li l-ġenituri qed ikellmuhom bl-Ingliż. Imma minn hawn ma ħareġ illi kien il-każ u hemm iktar tendenza illi jintużaw iż-żewġ lingwi fid-dar iktar milli l-Ingliż biss. Xejn oħra illi ħadd mill-istudju tiegħi kien illi l-għażla tal-lingwa kif nistgħu nistennew tinbidel skont il-kuntest u skont il-bżonn. Staqsejt bliema lingwa titkellem mal-ħbieb tal-iskola u bliema lingwa titkellem mal-ħbieb barra mill-iskola. Mal-ħbieb fl-iskola l-maġġoranza jitkellmu biż-żewġ lingwi u mal-ħbieb barra mill-iskola jitkellmu l-aktar bil-Malti biss. Barra mill-iskola qed nirreferi għall-attivitajiet li jattendu għalihom it-tfal bħal futbol, drama, kant, eċċetera. Innotajt ukoll li t-tfal fl-iskejjel tal-Knisja jużaw aktar l-Ingliż milli il-Malti fl-iskola mal-ħbieb fl-iskola u fl-iskejjel tal-Gvern jintuża aktar il-Malti milli l-Ingliż. Biex nibqgħu fl-ambjent tal-edukazzjoni, fl-istudju tiegħi notajt illi l-Ingliż sar jintuża ħafna iktar fl-edukazzjoni u dwar dan huma konxji kemm it-tfal kif ukoll il-ġenituri. Għaliex lill-ġenituri staqsejthom li ma taħseb li hija l-iktar lingwa li tingħata importanza fl-iskola ta' ibnek jew bintek u kif qed taraw il-maġġoranza il-biċċa l-kbira wieġbu illi huwa l-Ingliż u lill-istudenti li tfal staqsejthom dwar bliema lingwa isiru l-lezzjonijiet tagħhom. U kien hemm ħafna illi stqarrew
bħalma bdejna nsemmu qabel illi minħabba il-preżenza ta' studenti minn pajjiżi barranin iridu jew ma jridux l-għalliema ikollhom jagħmlu il-lezzjoni bl-Ingliż biex jakkomodawhom. Issa, xi ħaġa illi nħoss li hija u baqgħet l-iktar importanti għalija minn dan l-istudju kienet illi nħoss il-bżonn ta' iktar espożizzjoni għal kitba u l-qari bil-Malti. Hawnhekk qed naraw illi wara li staqsejt il-mistoqsija xi ssib leħfef, liema lingwa ssib leħfef biex titkellem u biex tifhem il-bilanċ bejn il-Malti u l-Ingliż kien l-għażla bejn il-Malti u l-Ingliż kienet pjuttost simili, kienu kważi nofs li għażlu l-Ingliż u nofs li għażlu l-Malti. Fejn jidħlu l-kitba u l-qari hemm bilanċ u preferenza ħafna kbar għall-Ingliż. Jiena ma staqsejtx biss xi jsibu l-eħfef imma fittixtu ukoll għaliex issib dik il-lingwa eħfef u kien hemm ħafna illi urew in-nuqqas ta' konfidenza fil-kitba l-iktar fl-ortografija Maltija għax it-tfal jesprimu li ma nkunx naf fejn ħanpoġġi lajn u lakka u din li nisimgħu is-soltu mhux mit-tfal biss imma anki mill-adulti. U allura naħseb illi hawn bżonn iktar materjal, riżorsi, kull ma huma madwarna iktar espożizzjoni għal Malti biex it-tfal li huma l-futur tal-lingwa tagħna isiru aktar konfidenti fil-kitba u l-qari bil-Malti. Dik kienet l-istatistika min-naħa tiegħi, nittama li permezz tagħha ħadna idea aktar ċara tas-sitwazzjoni lingwistika f'pajjiżna u li anke l-istudju tiegħi minkejja iċ-ċokon tiegħu ħeġġeġ aktar riċerka fil-qasam fost it-tfal u bħalma qed li jkollna aktar riżorsi aċċessibbli u attrajenti għat-tfal biex ikunu dejjem iżjed esposti għal qari u l-kitba bil-lingwa tagħna. Grazzi. Intervent mill-aktar utli hemmhekk u l-fatt li Marija irreferit għal studji distinti u separati illi it-tnelli huma qed juruna bejn wieħed u ieħor l-istess riżultati dak ikompli jkabbar allura il-kredibilità anke ta' dak li qed jiġi konkluż mill-istatistika illi joffrulna. Issa, grazzi għal biża li nissilt fikom spiċċajtu 5 minuti qabel, dik hija l-intenzjoni tiegħi. U allura issa nagħti id-dritta għal sessjoni 3 ir-relazzjonijiet interkulturali f'Malta u l-lingwa għandkom minn issa sal-11 u 10 Dr. Luke Buħaġar u Dr. Flisien Vassallu Gawċ. Grazzi Mario, l-għodwa tajba kulħadd u grazzi tal-istedina. Fil-prezentazzjoni tiegħi se nitkellem fuq relazzjonijiet interkulturali f'Malta u kif jaqdu mal-lingwa, ġifieri se nibda bi ftit overview veduta ġenerali tal-idea tal-integrazzjoni f'Malta fid-dokumenti strateġiċi li hemm fuq l-integrazzjoni, u mbagħad semmur għal sejbiet li hemm fuq l-relazzjonijiet interkulturali f'Malta. Waqt li nħares lej daw il-policies se nagħti każ ukoll kif tiġi mitkellma l-idea tal-lingwa fihom u se nimxi mbagħad allura fuq din kif tista' taqgħod ma' politika lingwistika nazzjonali, x'implikazzjonijiet għandha, x'hemm affarijiet li rridu nżommu f'moħħna jew nieħdu ħsieb u nasal għal konklużjonijiet, żewġ konklużjonijiet fil-qosor li iktar qegħdin hemmhekk biex jgħinuna naħsbu fuq da' suġġett. Mela, minħarsux lej stħarriġ lokali, Eurobarometri, etc. Naraw li l-immigrazzjoni tibqa' kwistjoni saljenti sena wara l-oħra f'pajjiżi bħal Malta u ħalli ħafna drabi fid-diskors pubbliku l-immigrazzjoni u relazzjonijiet interkulturali sintendi f'post bħal Malta qed jiġu diskussi flimkien. Però
fostna u minoranzi differenti, b'realtajiet u rappreżentazzjonijiet tagħhom li huma differenti kemm fuq il-mezzi tax-xandir kif ukoll fuq il-mezzi soċjali. Per eżempju, hemmhekk għandi referenzi differenti l-ewwel tnejn minn Kirkop u Grima pereżempju jitkellmu fuq isemmu b'mod qasir li l-lingwa li l-Arab fostna pereżempju jkunu familjari ħafna drabi mal-Malti. Però ma jfissirx li neċessarjament qed jaffaċċjaw nuqqas ta' preġudizzju mill-maġġoranza Maltija preżenti hawnhekk. U l-aħħar referenza hemmhekk studju li bażikament ħares lejn il-veduti tal-minoranzi Arab fuq l-integrazzjoni f'Malta u again toħroġ l-idea li l-lingwa tgħin l-integrazzjoni, però il-minoranzi u l-maġġoranzi x'jaħsbu kultant jikkonverġu kultant jiddeverġu, ġifieri dak li jkun jista' jkun minoranza hawnhekk qed jitkellem il-Malti, jħossu li qed jitkellem il-Malti tajjeb, però fl-istess ħin qed jaffaċċja problemi sistemiċi ta' preġudizzju, etc. Xi ħaġa li rridu nżommu f'moħħna qabel nagħti l-veduta ġenerali fuq l-integrazzjoni f'Malta u anke l-marginalizzazzjoni u kif il-lingwa toħroġ f'daw il-policies differenti li rridu nżommu f'moħħna li kif jiġu nkwadrati l-problemi u l-politika madwar relazzjonijiet interkulturali fl-Ewropa ħafna drabi stati differenti jużaw lingwi differenti anke meta jiddiskutu ideat simili jew lingwa simili anke meta jiddiskutu ideat differenti. Każ li jiġi f'moħħ uħud minnkom forsi mal-ewwel huwa mhux dejjem ikun hemm distinzjoni ċara bejn l-integrazzjoni u l-assimilazzjoni pereżempju. Fil-qosor ħafna wieħed mill-ħassieba li ħafna drabi huwa abbinat mal-idea tal-integrazzjoni huwa Berry, kien hemm żviluppi oħrajn wara l-idea tal-integrazzjoni bħal l-interkulturaliżmu, tipi differenti ta' inklużjoni u anke tolleranza. Però qed nippreżenta din propju l-ewwel nett biex nagħmilha iktar diretta u anke għax kien ħsieb li naraw fid-dokumenti politiċi li jew fil-policies li hawn Malta fuq l-integrazzjoni. U x'inhi l-idea hawnhekk? L-idea hi li meta qed nitkellmu fuq integrazzjoni interkulturali hija sitwazzjoni fejn il-gruppi differenti f'Malta għandhom il-bibien miftuħin biex jibnu relazzjonijiet ma' xulxin fil-post tax-xogħol, fl-iskejjel, jitkellmu fl-imkien fil-ħin rikreattiv. Imma fl-istess ħin għandhom l-għażla li jżommu aspetti kulturali u ta' identità u lingwistiċi tagħhom, mentri l-assimilazzjoni hija kwistjoni fejn dak li jkun qed iċċedi aspetti tal-kultura tiegħu fil-waqt li jżomm relazzjonijiet ma' gruppi differenti, sija jekk huwiex fil-maġġoranza jew fil-minoranza ma' ħafna drabi timpatta sproporzjonalment il-minoranzi li qed jinnavigaw kuntest ġdid. Sintendi, hemm elementi oħrajn li nistgħu naraw meta għandek separazzjoni għandek kwistjoni fejn dak li jkun qed iżomm aspetti tal-kultura tiegħu ma mhux jirrelata mal-oħrajn u marginalizzazzjoni tlift it-tnejn. Għandek sitwazzjoni fejn għandek problema, ovvjament fuħut minn dawn qed naraw fl-istampa, però ħafna mill-politika li ġiet nitkellmu anke miktuba Malta iffukat fuq l-idea tal-integrazzjoni. Il-kelma integrazzjoni meta nħarsu lej id-dokumenti tal-politiki, tal-policies, ilha daqsxejn magħna. Ġifieri meta anke mmorru lura lejn l-2005 l-ewwel dokument hemmhekk bil-Gris, Irregular Immigrants, Refugees and Integration, u hawnhekk l-idea tal-integrazzjoni toħroġ bħala xi ħaġa li ssir jekk l-immigrant li ġej jiġu offruti ċertu affarijiet leħ, pereżempju, opportunitajiet ta' edukazzjoni, etc. Però ma tantx tiġi diskussa l-lingwa, ġifieri tissemma biss il-lingwa f'dak dokument l-iktar bħala isma' hemm ċertu barriers lingwistiċi, hemm ċertu sfidi li rridu nagħtu kasom u fl-istess ħin hemm affarijiet li tissemma il-kelma il-frażi l-ispirtu tagħha hija ta' responsabilità individwali min-naħa tal-immigrant biex anka jintegra. L-aspett iktar bilaterali tal-integrazzjoni kif rajna fl-istampa ta' qabel fejn il-gruppi differenti kollha kemm huma qed jestendu lil xulxin il-maġġoranza u l-minoranzi joħroġ naqra iktar fl-2017 fl-Integration Equals Belonging Policy fejn bażikament hawnhekk qed naraw integration policy iktar sħiħa u anke għandek l-element ta' jissemmew akkreditazzjoni fuq il-Malti u affarijiet oħra li jistgħu jgħinu l-integrazzjoni, inkluż l-idea li l-immigrant jista' jagħmel request, jista' jirrikjedi biex jintegra. Però
Ġifieri hawnhekk tissemma naqra iktar, ħarir iktar il-lingwa f'dan id-dokument. Meta mbagħad nimxu lejn l-anti-racism strategy li ġiet wara li tkopri snin 2021 u 2023, il-lingwa tissemma viżavi lingwa razzista. Ġifieri tqajjem żewġ punti li huma super importanti fl-opinjoni kemm tiegħi u perswas ta' ħafna nies fis-settur li jistudjaw dal-fenomeni. Li l-lingwa razzista hija problema f'Malta u li hemm ukoll għandna ġifieri hemm miktub iswed fuq l-abjad dan id-dokument li Malta għandna problema ta' razziżmu li hija sistemika. Ġifieri li mhijiex biss fl-opinjoni pubblika, mhijiex biss kif in-nies jirataw ma' xulxin, imma hija wkoll fl-entitajiet u fl-istituzzjonijiet. Ġifieri hawnhekk il-lingwa tissemma b'mod li isma' għaw affarijiet li jekk mhux se jittieħdu bis-serjetà se jkun hemm problemi. Mbagħad jekk nimxu issa reċentament naraw hemm policies oħrajn hemm il-Labour Migration Policy pereżempju li perswas li smajtu biha, però hekk iffokajt fuq dawk li kienu iktar veduta ġenerali. U riċentament l-Integration Strategy and Action Plan iżid affarijiet differenti fejn tidħol il-lingwa isemmi l-użu ta' sottotitoli fejn jidħol il-Malti pereżempju u anka sabiex noqogħdu attenti fejn jidħlu rappreżentazzjonijiet ta' gruppi differenti fostna fil-mezzi tax-xandir u hemm l-idea wkoll ta' l-integrazzjoni qabel dak li jkun ma jiġi fil-pajjiż. Jiġifieri informazzjoni fuq Malta, fuq il-kultura, etc. Ġifieri sibta interessanti din għax l-ewwel nett naraw fejn toħroġ il-lingwa f'dal-dokumenti u kif jinbidel id-diskors fuq il-lingwa anke meta tibqa' l-idea ta' integrazzjoni. Kienet iktar unilaterali, saret iktar bilaterali, inbidlet biex inħarsu lejn il-pjaga ta' razziżmu, etc. etc. Sintendi, dawk huma d-dokumenti x'naraw hemm barra ħafna aspetti differenti li nistgħu nħarsu lihom, però żewġ patterns joħorġu b'modi ċari. Fil-mezzi tax-xandir u mbagħad fl-akkademja se nibdew il-mezzi tax-xandir. Ħafna drabi naraw taħlita ta' artikli li jew jiffokaw fuq x'qed isir fejn tidħol l-inklużjoni interkulturali u se nuża l-kelma inklużjoni hawnhekk bl-idea li l-integrazzjoni hija strateġija waħda li biha nistgħu naslu hemmhekk li s'issa l-pajjiż qed jimmira leha. Min-naħa l-oħra mbagħad naraw artikli differenti li jekk mhix każi separati ta' preġudizzju ta' razziżmu jew kif jiġu trattati l-immigranti mill-istat, naraw problemi fejn jidħol preġudizzju u fejn jidħol trattament mhux xieraq ta' immigranti fostna. Dan mhuwiex biss fil-mezzi tax-xandir, hemmhekk hemm tliet studji li għażilthom apposta għax kellhom veduta daqsxejn iktar ġenerali, bl-eċċezzjoni ta' l-aħħar wieħed li se nitkellem fuqu. Pereżempju hemmhekk l-ewwel referenza studju li juri wkoll elementi ta' preġudizzju fost it-tfal b'mod partikolari lejn nies li ġejjin minn ċertu reġjuni fid-dinja bħal Maghreb, etc. ma mhux biss. U it-tieni referenza hemmhekk hija interessanti għax tqabbel l-2010 u l-2019 u turi kif meta nqisu l-istudji li saru u nħarsu lej kif inbidlu allura l-opinjonijiet tal-Maltin fuq il-multikulturalizmu, naraw iktar polarizzazzjoni, ġifieri iktar ċertezza inqas ftuħa dialogu fejn jidħol x'għandu jsir fuq relazzjonijiet interkulturali u inkluż iktar attitudnijiet preġudikati. Xi ħaġa importanti li nixtieq insemmi fl-aħħar referenza hemmhekk dan kien sondaġġ li bih kont bażikament ksibt l-opinjonijiet ta' Maltin u Arab fostna f'Malta li huma minn diversi stati differenti fuq x'jaħsbu fuq l-idea tal-integrazzjoni u xi ħaġa li kienet ħarġet li kienet vera interessanti li fil-waqt li l-maġġoranza Maltija li trabbet hawnhekk, etc. m'għandix aċċess ta' x'jaħsbu l-minoranzi fostna, il-minoranza Arbija f'dal każ jew iktar Arab ħanejda fil-plural għax hemm differenzi enormi, għandha aċċess pjuttost ċar on average ta' x'inhuma l-vedit tal-Maltin. Hijiex fuq l-integrazzjoni fejn tidħol il-lingwa, hijiex fuq l-integrazzjoni fejn tidħol il-lingwa b'mod iktar wiesa' fis-sens kulturali. Issa wieħed jista' jgħid sintendi naturali li minoranza jkollha taħdem għal maġġoranza jkollha tmur l-iskola mela se titħallat iktar, mentri maġġoranza minn twila ta' m'għandux għalfejn neċessarjament jitħallat ma' minoranzi fostna. Però xorta hija xi ħaġa interessanti għax il-gap fl-għarfien xorta jista' jiġkien ħarira u iktar ma jiġkien li huwa l-punt li se nasal għalih issa, iktar jipprometti għal
politika lingwistika nazzjonali. Għaliex? Li se nagħmel f'dan l-slide issa li tkellimt fuq Malta se niftaħ ftit fuq il-letteratura internazzjonali qabel nagħlaq bil-konklużjonijiet tiegħi. L-ewwel nett nafu minn xogħol minn Berry, minn nies oħrajn li jaħdmu fuq il-relazzjoni interkulturali li kwistjonijiet bħal lingwa u l-identità huma kwistjonijiet ta' sikurtà li iktar ma dak li jkun iħoss li jista' jgħix kif jixtieq kulturalment u anka li jitkellem b'mod li jħossu liberu jew tħossha libera, din iktar tippromovi l-integrazzjoni ġeneralment, mhux dejjem imma ġeneralment għax dak li jkun lest li jestendi iktar jgħidu lej il-gruppi differenti madwaru u li jilqa' l-istedina minn gruppi differenti madwaru. Fl-istess ħin, hemm ħafna letteratura wkoll interessanti fuq id-dinamiżmi li naraw fl-inklużjoni u l-politika lingwistika fl-iskejjel, inkluż il-politika impliċita, xiġifieri, ġifieri veduti ta' għalliema, veduti ta' ġenituri, kif wieħed jitkellem u xi kliem juża pereżempju isma' se jkollna neqilbu għall-Ingliż mhux tista' tgħidha mill-lat pragmatiku biss, pereżempju, ma tista' tmur oltre u tagħmlu punt ikbar politiku. Ġifieri dawn huma dinamiżmi li dejjem qegħdin hemmhekk u li ikun tajjeb li politika lingwistika nazzjonali tkun għall-inqas konxja tagħhom u perswas li hawn ħafna għarfien. Apparti minn hekk f'soċjetajiet multikulturali naraw ukoll ħafna tisnaw ngħidulhom folk beliefs, lay beliefs, twemminijiet hemm barra fil-pubbliku ġenerali fuq l-akkwist tal-lingwa, ġifieri l-idea li isma' it-tifel jew it-tifla tiegħi jekk se jitħallat jew se jkunu miftuħa l-lingwi oħrajn, se jitgħallmu li qed ngħaddilhom u l-lingwi l-oħra, se jħawduhom flimkien, se jagħtu iktar importanza lill-lingwa l-oħra u mhux lil dik li nixtieqhom jitgħallmu jiena. Hemm ħafna twemmin differenti hemm barra. Minkejja konsensus jew in-nuqqas tiegħu fi ċrik akademiċi u ta' politika, hemm ħafna twemmin differenti hemm barra. Ġifieri meta kont qed naqra il-letteratura kien hemm ċertu idejat li qed tara, pereżempju, qatt f'100 sena ma kont nimmaġina ċertu outcomes, ċertu idejat li hemm barra, però ovvjament hija xi ħaġa li hija interessanti u għandha tittieħed bis-serjetà. U l-punt liħor nixtieq nagħmel li ħafna li huwa l-aħħar punt qabel nikkonkludi, hemm letteratura interessanti ħafna li titkellem fuq speċjalment soċjetajiet multikulturali fej irridu nagħtu każ li ngħixu b'mod inklusiv u sabiħ flimkien, il-lingwa franka mhijiex neċessarjament biss l-Ingliż li naqgħu fuqha, imma wkoll pereżempju in-neoliberaliżmu. X'jiġifieri? Jiġifieri meta aħna qed nippruvaw nitkellmu flimkien l-Ingliż jaf jiġi b'mod pragmatiku l-ewwel ħaġa meta n-nies jafuh. Pro n-neoliberalizmu x'jagħmel qed jaġen il-ħin li fih niltaqgħu, qed jaġen jekk għandniex aptit li nirrelataw ma' ħadd ieħor jew inkella jekk sempliċiment għandniex proġetti personali u individwali li qed ikompju ħajjitna u daqshekk. Ġifieri l-lingwa franka mhijiex biss l-Ingliż, hija wkoll il-proċessi neoliberali li jibqgħu jinbidlu, jevolvu, jsiru pjuttost autokratiċi u iktar meħaddi żmien. X'inhuma konklużjonijiet li noħroġ minn dan kollu? Ma nħossx li nista' nagħti soluzzjonijiet speċifiċi, ġifieri hawnhekk għandi lil Jacques Ellul u Edward Said li rajt ftit ukoll waqt li qed nipprepara din il-preżentazzjoni u f'diversi momenti f'xogħolhom, speċjalment Ellul fejn tidħol it-teknika, jagħtu daqsxejn jagħtu l-idea li jisma' irridu noqogħdu attenti milli mmorru lejn l-aspett tekniku, isma' mela se nagħmel hekk u se jkolli hekk, se nżid il-lingwa hawnhekk u mbagħad se n-nies se jitkellmuha, se nindirizza l-integrazzjoni b'mod separat, se nagħmel da sondaġġ, se nakkwista hekk. Għax din hija problema iktar ekoloġika, ġifieri allura meta nħarsu lej u l-istess Said li jitkellem fuq li rridu noqogħdu attenti bħala akademiċi milli nagħtu soluzzjonijiet speċifiċi, iktar il-ħsieb iridu nħalluh imexxina. Għala hija importanti. Għax dejjem qed insibu ruħna meta jekkux meta qed nitkellmu fuq l-Ingliż, jekkux meta qed nitkellmu fuq x'lingwa se nużaw, fl-liminalità bej l-ideografija, l-esperjenza kif qed ngħixuha, ġifieri n-nies individwali u l-gruppi differenti x'inhi ħajjithom u l-proċessi ta' pereżempju l-istat jew entitajiet oħra madwarna li dejjem ikun hemm tensjoni bejniethom. Għalfejn hija importanti li nżommuha f'moħħna din.
Għax naħseb minn dak kollu li rajna, żewġ punti li joħorġu li tajjeb li nżommu f'moħħna u l-ewwel waħda hi li il-politika tal-integrazzjoni u l-politika lingwistika hemm bżonn li nintegrawhom politikament, li jkollna l-integrazzjoni tal-politika fejn tidħol huma. Għaliex? Għax diment li ċertu affarijiet, ovvjament hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin, ma diment li pjagi bħal huma razziżmu, eċetera, ma jiġux indirizzati, nibża li aħna limitati fejn jidħol l-uptake jew l-interess minn gruppi differenti u anke inkluż minn nies li huma fil-maġġoranza hawnhekk sabiex ikun hemm iktar apprezzament, pereżempju, tal-lingwa Maltija. Dawn huma affarijiet li jridu jaħdmu jitfit. Iktar ma nimxu lejn inklużjoni interkulturali u iktar ma nimxu lejn politika lingwistika komprensiva, iktar se jkollna futur isbaħ fejn tidħol il-lingwa Maltija. Min-naħa l-oħra, iktar ma dawn narawhom bħala kontra xulxin kif ġeneraw, pereżempju fil-mezzi tax-xandir, iktar se nillimitaw ruħna. Grazzi ħafna. Laqatni ħafna il-kumment, anzi l-osservazzjoni li l-lingwa franka mhijiex biss l-Ingliż imma hija l-lingwa neoliberali u kif appena tistqar fehmiet differenti mill-neoliberali tiġi timbrat bħala strampu li ma tappartienix għal-normalità. Grazzi Luka l-intervent ir-riċerkat tiegħek u kienet ukoll ta' esperjenza li tara li l-politika ta' inklusività ta' integrazzjoni tmur lura sal-2005 għall-inqas fid-dokumenti għax fil-prattika ma tmux lura daqshekk u għadna forsi qasbdejna. Mela, issa imiss l-Flisien Vassallo Gawci għall-intervent tagħha f'din is-sessjoni dwar ir-relazzjonijiet interkulturali f'Malta u l-lingwa. Mela, l-għodwa tajba l-kulħadd, jiena Flisien Vassallo Gawci u nibda billi nippreċiżja li jinġejja mill-Fakultà tal-Edukazzjoni. Ġifieri jien nitkellem dwar it-tagħlim tal-lingwa Maltija u b'mod iktar preċiż fuq it-tagħlim tal-lingwa Maltija għal barranin. U ħankellimkom ukoll dwar studju li għamilt tal-aħħar propju ma' numru ta' barranin li jgħixu hawn Malta u li studjaw il-Malti. Ħanibda billi nsaqsikom domanda, nixtieq nirriflettu daqsxejn fuq għadi, hija domanda skjetta. Hemm bżonn li l-barranin li jgħixu Malta jitgħallmu il-Malti? Issa jiena naħseb li bħala udjenza kollha kemm intom tgħiduli iva, hemm bżonn li jitgħallmu l-Malti. Però għalhekk nixtieqkom tirriflettu ftit u taħsbu ftit. Ejja nħarsu naqra lejn il-kuntest lokali. Qegħdin ngħixu f'kuntest bilingwi mela nitkellmu aħna Malti u Ingliż. Ħafna barranin li jgħixu hawn Malta għexu Malta għal 5 snin, 10 snin, 15 sena u anke iktar mingħajr qatt ma tgħallmu l-Malti. U rnexxielhom jikkomunikaw, u rnexxielhom jgħixu, u rnexxielhom jaqdu l-bżonnijiet tagħhom mingħajr problemi. Dik hija xi ħaġa rridu nżommuha f'moħħna. Xi ħaġa oħra li għandha x'taqsam ħafna mal-kuntest lokali, irridu nżommu f'moħħna li l-biċċa kbira tal-barranin li jiġu jgħixu f'Malta huma dawk li aħna nsejħulhom economic migrants. Ġifieri ġew hawn Malta għax-xogħol sewa biex jaħdmu. Il-prijorità tagħhom hija x-xogħol. Li inti titgħallem lingwa wkoll, il-Malti f'dal-każ, ħatoħodlok ħafna enerġija, tirrikjedi sforz, tirrikjedi ħin, sewa, jekk inti ġejt hawnhekk biex taħdem numru ta' sigħat u allura kemm jista' jkun ħataħdem sigħat, apparti minn hekk titqatta' ħin mal-familja, jekk għandek it-tfal tiegħek u l-familja ġenerali qed jitgħallmu l-iskola. Fil-ħin liberu tiegħek, fil-ħin li jibqalek,
Se tagħmel? Ħadd titgħallem il-Malti jew ħadd tagħmel attivitajiet oħrajn. Ma' di domanda ħannorbot 4 domandi oħra li mbagħad ħajgwidawni biex tul il-preżentazzjoni kollha li ħanamlilkom. Mela, l-ewwel domanda hija di. X'inhi l-motivazzjoni intrinsika jew estrinsika li tista' twassal li min jiġi biex jgħix Malta jagħmel l-isforz li jitgħallem il-lingwa Maltija u qed insejjaħlu sforz propju minħabba dak li semmejt l-ewwel biex titgħallem lingwa jħodlok ħafna ħin u ħafna enerġija. Ma x'inhi l-motivazzjoni li tista' twassal biex min jiġi hawn Malta jagħmlu dal-isforz? Kif tista' politika lingwistika ġusta taqdi l-bżonnijiet tal-barranin li jiġu jgħixu u jaħdmu f'Malta? Kif tista' politika lingwistika ġusta taqdi bżonnijiet tal-Maltin? Jiena ġejja mill-Fakultà tal-Edukazzjoni u d-Dipartiment tal-Inklużjoni u għalija importanti l-inklużjoni, importanti illi ngħinu l-barranin u l-bżonnijiet tal-barranin ma nistgħux ninsew anke l-bżonnijiet tal-Maltin però. U x'inhi l-opinjoni tal-barranin dwar dan? U hawnhekk ħajidħol l-istudju li għamiltu għandikom daqsxejn riżultati biex tkunu naraw naqra x'inhi l-opinjoni tagħhom wara kollox dwar li jitgħallmu u jistudjaw il-Malti. Tajjeb, ħanibda billi nurikom da artiklu li ħareġ fit-Times of Malta madwar sena ilu. Dak iż-żmien kien għadu ħajiftaħ supermarket Eurospin, il-Mosta, forsi tafu li mu, forsi ġieli mortu. U li kien laqatni ħafna meta ħareġ dal-artiklu kien fl-aħħar tal-artiklu kien hemm miktub hekk. Eurospin is seeking to employ sales assistants, deputy managers, deli counter assistants and butchers among others. Applicants must be fluent in English and speaking Italian would be considered an asset. Ġviet nikkopja testualment. Sawa. Jiena kien laqatni ħafna meta rajt l-artiklu. Qed nitkellmu fuq xogħlijiet kif qed taraw hemmhekk sales assistants, deputy manager, deli counter assistant and butchers. Dawn huma nies illi jaħdmu f'kuntatt dirett mal-klijenti. Sewa, u l-klijenti fil-maġġor parti tagħhom huma klijenti Maltin. Però minkejja da kollu il-Malti ma jidħolx bħala rekwiżit ta' min qed iħaddem f'dan il-każ biex jimpjegak. Anzi, qed jidħol l-Ingliż li jgħidlek irid ikun fluent u jekk taf titkellem l-Italjan tant l-aħjar jgħinek ukoll. Però l-Malti xejn. Ġiegħek isna nirrispondu mill-ewwel waħda mid-domandi hemm bżonn li l-barranin jgħixu f'Malta jitgħallmu l-Malti skonda l-avviż assolutament le. Hemm bżonn. Mela, issa ħanaddi daqsxejn dwar nitkellem dwar il-programm I Belong li huwa l-programm ta' integrazzjoni li għandna f'Malta. U ħanitkellem dwaru għax naħseb li huwa wieħed mill-ewwel tentattivi li kellna li għandna sabiex il-Malti nħolqu fih, it-tagħlim tal-Malti nħolqu motivazzjoni għalih, għandek inċentiv bħala barrani illi titgħallem il-Malti. Il-programm I Belong huwa parti mill-Istrateġija Nazzjonali ta' Integrazzjoni, l-ewwel Strateġija Nazzjonali ta' Integrazzjoni, x'tilu ħarġet it-tieni waħda wkoll, Integration Includes Belonging, sewa, li kienet l-Strategy and Action Plan Vision ta' l-2020. Fil-programm I Belong jissemma kif dawk li jixtiequ it-third country nationals, ġifieri min mhux ġej minn pajjiżi fl-Ewropa u jixtieq japplika għal dik nsejħula aħna il-long term residence pajjiżna, iċ-ċittadinanza fit-tul, irid jagħmel numru ta' korsijiet. L-I Belong course għandu maqsum f'żewġ stadji. L-ewwel stadju iwassal għal ċertifikat ta' preintegrazzjoni u jinkludi fih apparti tagħlim tal-Ingliż u tal-kultura anki 20 siegħa tagħlim tal-Malti. It-tieni stadju iwassal għal ċertifikat ta' integrazzjoni u jinkludi fih 50 siegħa tagħlim tal-Malti u 120 siegħa kultura. Mela qed naraw li jekk taqgħodhom flimkien 20 u 50 għandek 70 siegħa tagħlim tal-Malti u jekk inti tkompli dan il-kors mela tagħmel 70 siegħa fil-Malti,
tkun qed tissodisfa wieħed mir-requirements li għandek bżonn biex inti tapplika r-residenza fit-tul f'Malta. Tajjeb ngħidu li r-residenza fit-tul f'Malta hija xi ħaġa importanti ħafna għal min mhuwiex ġej minn pajjiżi mill-Unjoni Ewropea. Hija l-ogħla biex ngħidu hekk stadju qabel li tkun ċittadin Ewropew. Jiġifieri tik qatt kbir ħafna ta' benefiċċji għaw Malta kważi daqs Ewropew li jgħix hawn Malta. Ġifieri għandek numru kbir ħafna ta' ċittadini minn pajjiżi minn barra mill-Unjoni Ewropea li japplikaw u li jridu jagħmlu dan il-kors. Fil-fatt ma laħqux magħhom fil-verità. Għax il-motivazzjoni hija kbira, l-inċentiv huwa kbir. Mela jien għamilt studju, ringrazzja anke l-Università, għax l-studju għamiltu grazzi għas Seed Fund tal-Università, u għamilt studju ma' studenti li għamlu l-kors tal-Malti għall-integrazzjoni I Belong, it-tieni stadju. Involuti f'dan il-studju kien hemm 359 student barranin li għamlu il-Malti għall-integrazzjoni bej l-2021 u l-2024. Ovvjament minn nazzjonalitajiet differenti, kollha kemm huma minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea, għax I Belong miftuħa għal kulħadd, però hemm interess, hemm motivazzjoni, inċentiv reali biex isir għal min mhuwiex mill-Unjoni Ewropea. U l-istudju sar permezz ta' kwestjonarju, ġifieri pratikament meta jispiċċaw il-kors tal-I Belong, konna nbatulhom kwestjonarju, kienu l-studenti kienu liberi jekk jirrispondux jew le u jikkompletawx jew le. Hemmhekk qed taraw ritratt ta' wieħed mill-cohorts ta' studenti tagħna ta' I Belong. Ovvjament matul is-snin kien hemm ħafna oħrajn. Tajjeb, mela, ħanurikom ftit mir-riżultati ta' x'qalu l-istudenti. L-ewwel ħanurikom daqsxejn però l-profil ukoll tal-istudenti tagħna, waħda mid-domandi li saqsejnihom kienet numru ta' snin kemm ilek tgħix Malta. U jekk taraw ftit hawnhekk għandek nofs l-istudenti kważi ilhom jgħixu hawn Malta bej 4 u 6 snin. Għandek 37% bejn ieħor ilhom jgħixu hawn bej 7 u 9 snin u 16% ilhom jgħixu Malta iktar minn 10 snin. Iġifieri qed nitkellmu fuq barranin li ilhom jgħixu Malta kważi kollha iktar minn 4 snin u din hija l-ewwel darba illi qegħdin jagħmlu kors tal-Malti. L-ewwel darba illi qed jiġu inċentivati li għamlu kors tal-Malti. Għax inti biex tapplika għal residenza fit-tul Malta tkun ilek mill-inqas nara 4-5 snin tgħix hawn Malta, mela allura inti tagħmel dan il-kors meta tibda toqrob iż-żmien li tkun tista' tapplika għal residenza fit-tul. Ġifieri fl-ewwel 4 snin ta' żmien li ilhom jgħixu hawn Malta għandek numru konsiderevoli ta' barranin illi qatt m'għamlu l-ebda kors tal-Malti. Għaliex għamilt il-kors? 96% indikaw bħala l-ewwel preferenza tagħhom għandi bżonn dan il-kors biex napplika għar-residenza fit-tul f'Malta. Mela dik hija l-inċentiv prinċipali. Diffiċli titgħallem il-Malti? 52% qalu diffiċli ħafna. 24% qalu iva, diffiċli. 20% qalu la faċli laqas diffiċli u inqas qalu le jew lanqas xejn. Issa diet nuri hawnhekk biex naraw kemm l-isforz huwa kbir. Għalina l-Malti huwa faċli x'aħna Maltin. Però l-isforz li qed isir minn dawn il-barranin biex jitgħallmu l-Malti huwa sforz konsiderevoli. Il-Malti mhuwiex faċli għalihom. X'inhu huma r-raġunijiet prinċipali li jżommuk lura milli titgħallem il-Malti? U naħseb li interessanti, mara l-waħda nistgħu neħduha bħala orrajt il-Malti diffiċli. It-tieni raġuni li ħarġet ċara interessanti ħafna qalu il-barranin ħafna Maltini kalmuni bl-Ingliż, ftit insib opportunitajiet nilli prattika il-Malti. U naħseb di qed tirrifletti daqsxejn tendenza lokali fostna illi malli naraw xi ħadd li ndunaw li huwa barrani awtomatikament naqilbu u nitkellmu bl-Ingliż. Di ovvjament mhux qed isservi ta' għajnuna għal barranin li qegħdin Malta u qed jippruvaw jagħmlu l-isforz u jitgħallmu l-Malti. U fl-istess ħin naħseb li hija xi ħaġa daqsxejn hekk dispjaċini għalija, ma nħossi li qisu aħna l-Malti isna qed nitilfu isna tnaqtaw qalbna ma nafx. Isna qed ngħidu m'għandi l-ebda dritt nitkellem il-Malti jew hekk jew bekk mhux se niftiem bil-Malti mela ejja naqblek mill-ewwel għall-Ingliż
Għax inħaffu iktar. U neqdew żgur u niftehmu żgur. Raġuni oħra li skont il-parteċipanti tagħna iżommu lura milli titgħallem il-Malti hija li l-biċċa kbira tan-nies li nagħmilha magħhom ma jitkellmux bil-Malti. U di wkoll xi ħaġa li qegħdin nindunaw ħafna biha u ninnotaw għandek komunitajiet li huma komunitajiet kbar illi fil-verità jekk inti għandek il-membri tal-komunità tiegħek li jitkellmu bil-lingwa tiegħek hawn Malta tikkomunika magħhom bil-lingwa tiegħek. Mela iċ-ċirku tiegħek huwa magħmul minn nies li ma jitkellmux bil-Malti, m'għandek bżonn titħallas tħoss li m'għandek bżonn titħallat mal-Maltin, mela allura ma titgħallmux fil-Malti. Daw huma kollha affarijiet illi rridu nżommuhom f'moħħna meta nitkellmu fuq politika lingwistika. Ir-rilevanza tal-Malti, mela, infakkarkom li aħna l-kwestjonarju batniulhom meta spiċċaw il-kors u aħna saqsejnihom issa li spiċċajt il-kors tal-Malti, sew issa li għamilt daw is-70 sija fil-Malti. Il-Malti qed jgħinek fil-ħajja tiegħek ta' kuljum? 81% rispondew iva jew iva ħafna. Mela kellhom il-5-point Likert scale, ġifieri setgħu jażlu fuq 5 punti, huma għażlu jew il-numru 4 jew il-numru 5, ġifieri jew iva, eni jew eni ħafna. Il-Malti qed jgħinek tibni relazzjonijiet man-nies lokali, 83% qalu iva jew iva ħafna. Il-Malti qed jgħinek tifhem aħjar il-kultura lokali u l-istil ta' ħajja f'Malta, 89% qalu iva jew iva qed jgħinha ħafna. Il-Malti qed jgħinek tħossok aktar integrat fil-komunità, 84% qalu iva jew iva ħafna. U marbuta ma' din id-domanda fuq ir-relevanza kien hemm domanda oħra issa li spiċċajt il-kors tal-Malti. Titħajjar tkompli tistudja l-Malti? 77% qalu iva. U din interessanti għax inti komplejt għamilt il-kors tal-Malti u lek temmejtu b'suċċess ġibt iċ-ċertifikat. Ġifieri dak li jkun jekk jimxi fuq x'kien il-lan prinċipali ta' daw l-istudenti li jġibu ċertifikati, jgħid mela probabbli jispiċċaw iċ-ċertifikat u ma jkomplux. Però le, 77% qed jiddikjaraw nitħajjar issa inkompli nistudja il-Malti. Mela, x'konklużjonijiet nistgħu naslu għalihom? Fil-waqt li ċ-ċertifikat tar-residenza fit-tul kien ir-raġuni prinċipali biex l-istudenti jagħmlu dan il-kors, jidher il-biċċa kbira tal-parteċipanti żviluppaw interess ġenwin fil-Malti huma u jagħmlu il-kors. Qed jifhmu aħjar il-kultura lokali u qed iħossu li l-Malti qed jgħinhom jintegraw aħjar. Bosta studenti ħadu l-kors b'serjetà u beħsibhom ikomplu jistudjaw il-Malti. Jew jixtiequ jkomplu jistudjaw il-Malti u jixtiequ anki iktar opportunitajiet fejn jipprattikaw il-Malti fil-komunità ma' Maltin oħrajn. Mela allura wara li nikkonsidraw dal-istudju, nikkonsidraw l-affarijiet li riflettejna fuqhom issa. X'titlob politika lingwistika ġusta li taqdi l-bżonnijiet tal-barranin u tal-Maltin. L-ewwel qabel kollox jiena naħseb li tirrikjedi għażla varsta ta' korsijiet. Palma beda jsemmi l-ewwel Thomas, barra minn Malta, il-flessibilità u l-opportunitajiet li jingħataw il-barranin biex jitalmu il-lingwa tal-pajjiż huma kbar ħafna. Jiġifieri riżorsi, materjal rilevanti, teknoloġija, kwalità, flessibilità, korsijiet li jsiru fil-għodu fil-għaxijiet fl-aħħar tal-ġimgħa. U dik hija kruċjali jekk irridu politika ġusta li vera taqdi l-bżonnijiet tal-barranin. Mela, għażla vasta u opportunitajiet vasti ta' korsijiet, għandna bżonn attivitajiet u opportunitajiet ta' nkontru fej min ikun studja l-Malti jingħata support biex jipprattika l-Malti u da jista' jsir anke fil-kunsilli lokali, volontarju, opportunitajiet ta' konversazzjoni, attivitajiet lokali, anke fil-attivitajiet ġifieri informali. U aktar responsabilta min ħaddem f'każ ta' impjiegi fejn hemm kuntatt mal-Maltin. Naħseb din hija kruċjali wkoll.
Speċjalment jekk qed naħdmu fuq politika lingwistika li taqdi anke l-bżonnijiet tal-Maltin. Huwa tajjeb li inti tiftaħ business hawn Malta u tagħmel il-flus u taqla lira hija ħaġa tajba ħafna, però mbagħad għandek tagħti xi ħaġa lura anki lill-klijentela tiegħek. Issa ħafna jgħidulna ma nsibx biżejjed nies li jafu jitkellmu bil-Malti. Imma tista' tħarriġhom le, ġifieri jekk temmen vera fli għandek tagħti xi ħaġa lura u tixtieq illi l-klijent tiegħek Malti ikun moqdi kif jixraqlu u kif jixtieq, allura għandek tagħmlu dal-isforz illi inti tħarreġ jew jekk ħadd impjega l-ħaddiema l-barranin tista' toħloq perjodu fejn pereżempju ngħidu illi l-ħaddiema tiegħek ħajjitalmu il-Malti ħajilqu dan il-livell konkret fi żmien 3 xhur jew fi żmien 6 xhur. Imma b'mod konkret u xi ħaġa li tiġi ġifieri regolata. L-aħħar slide mela nħarsu l-qoddim lej politika lingwistika li. L-ewwel qabel kollox b'mod konkret taraf ir-responsabilità tal-istituzzjonijiet li jaraw li l-lingwa Maltija tibqa' tintuża. Speċjalment il-lingwa mitkellma. Nafu li l-lingwa Maltija għandha tradizzjoni kbira ħafna fejn jidħol il-mitkellem li għexet daw is-snin kollha grazzi għall-mitkellem. Jekk ma nirrispettawx u jekk ma nżommux it-tradizzjoni tal-mitkellem fil-Malti, allura il-Malti jkun vera f'periklu kbir. Għandna bżonn politika lingwistika li tinċentiva it-tagħlim tal-Malti billi torbot il-lingwa ma' opportunitajiet ta' xogħol, ta' promozzjoni, ta' residenza f'Malta, etc. Irid ikollok il-motivazzjoni, u l-motivazzjoni speċjalment kif għadna l-kuntest attwali fejn għandek barranin li jiġu hawnhekk għax-xogħol, il-motivazzjoni tkun marbuta ma' dawn l-inċentivi. U għandna bżonn politika lingwistika li tnissel fl-istudenti barranin il-motivazzjoni biex jifhmu u japprezzaw il-wirt lingwistiku u kulturali tagħna. U ħafna drabi tibda billi bħalma rajna fil-kors I Belong huwa bdejtu għax kellek tibdih imma mbagħad meta bdejtu ndunajt u bdejt tifhem u tapprezza aħjar vera il-wirt lingwistiku u l-kulturali ta' Malta. U dan iwassal biex min qatt ma tallem il-Malti jagħmel il-qalb, jagħmel dak l-isforz li bdejna nitkellmu fuqu biex jibda jitgħallem il-Malti u jifhem il-benefiċċji li dan jista' iwassal. Grazzi, dak kollox minn ħadd tiegħek. Bħalma jgħid wieħed mis-salmi jdu u taraw kemm hu tajjeb mhux biss il-mulej imma it-tagħlim tal-lingwi. U issa wasal iż-żmien li qegħdin nitkellmu fil-waqt li nirringrazzja lil Flisien Gawċi kif nirringrazzja lil bqija tal-kelliema dalgħodu, nistedinkom biex taraw u idduqu taraw kemm hu tajjeb l-ikel u x-xorb li hemm imħejja għalikom jiena nerġa' narakom hawnhekk wara l-wafqa għal kafe fil-11 fl-ofsinhar neqsin 20. Okay? Grazzi. Mela, grazzi ħafna. Issa se nħalli fidejn il-kollega tiegħi Dr. Kert Borġ. Dr. Kert Borġ, illi se jkun qed imexxi sessjoni ikkumplikata ma mill-iktar ikkolorita għaliex għandha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oqsma differenti il-koll ikopru setturi differenti tas-soċjetà u il-kelliema varji se jitkellmu dwar il-politika u prassi lingwistika illi diġà għandna stabbiliti. Mela issa mhux nixtiequ nagħmlu, issa se niddedikaw il-ħin għal x'għamilna u x'qed nagħmlu. Dana mbagħad ipoġġi fil-beraħ it-triq il-qudiem biex minn politika settorali ngħaddu għal politika nazzjonali.
Imma dwar dan huwa aktar inħalli fidejn il-kollega tiegħi Dr. Borġ. Grazzi Mario. Mela kif smajna ħanbidlu daqsxejn issa l-format, l-indirizzi ħajkunu format daqsxejn iqsar, allura nitlob kull kelliema kemm jista' jkun ma naqbżux id-10 minuti ħalli nħallu spazju u l-ħin għal kulħadd. Ħanamel introduzzjoni waħda tal-kelliema kollha ħalli ma noqgħodx ninterrompi wara kull intervent. L-ewwel intervent ħajkun minn Benjamin Matthews u Chris Rippard mill-Istitut tal-Lingwistika u Teknoloġija tal-Lingwa fl-Università ta' Malta li ħajkellmuna dwar il-lingwa tas-sinjali Maltija. Imbagħad ħanerġgħu nisimgħu mingħand Ray Fabri u Thomas Patch mill-Istitut mill-istess istitutu mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti li darba ħajkellmuna fuq is-senjalitika u l-amministrazzjoni pubblika. Imbagħad nisimgħu minn Michael Spanjol, professur fid-Dipartiment tal-Malti li ħajkellimna dwar il-politika lingwistika fix-Xandir. Imbagħad għandna lil David Muscat u Lara Stanjo mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu li ħanitkellmu fuq is-settur edukattiv. George Mifsud ħajkompli mid-Dipartiment tal-Kurrikulu fil-Ministeru tal-Edukazzjoni ħajkellimna fuq l-amministrazzjoni tal-iskejjel. Gottfried Baldacchino ma' ġenbi professur fid-Dipartiment tas-Soċjoloġija ħajkellimna fuq il-ħidma tiegħu ma' tim ikbar dwar il-politika lingwistika tal-Università ta' Malta. Kersti Azzopardi, lettriċi fid-Dipartiment tal-Malti, ħatkellimna dwar il-ħaddiema barranin u l-Malti. U fl-aħħar net Mark Tanti mill-Istitut tal-Lingwistika u Teknoloġija tal-Lingwa fl-Università ħajkellimna dwar l-użu tal-Malti fit-teknoloġija. Grazzi ħafna. Nixan il-mikrofon. Qabel xejn, niskuża ruħi jekk hawn xi ħadd nieqes mid-dawl għax kont qed nindirizza l-udjenza bil-lingwa ta' sinjali Maltija jew LSM. Jiena missier ta' tifla li twildet u għadha profondament deaf u jiena viċi chairman tal-Kunsill tal-Lingwa ta' Sinjali Maltija. Ma nafx kemm minnkom apparti Dr. Matthews, Dr. Alexander u Dr. Vella, ma nafx kemm minnkom femuni. U dak huwa l-punt. Il-Kunsill twaqqaf bil-att numru 17 tas-sena 2016 u li il-liġi rikonoxxiet LSM bħala lingwa uffiċjali u klawżola 8 paragrafu E tal-liġi jgħid li l-Kunsill irid nikkwota jaddotta politika lingwistika xierqa. Allura nistaqsu, politika xierqa xi tkun? Fil-fema tal-Kunsill hemm 4 binarji fejn għandna niffukaw fuqhom. L-ewwel wieħed, inwessaw kemm nistgħu it-tagħlim u l-użu tal-LSM fis-soċjetà. Bilan aħħari ikun li ssir parti mill-kurrikulu, inizjalment b'mod inqas formali biex issir parti integra tal-kultura lingwistika Maltija. Il-Kunsill bil-kooperazzjoni sħiħa tal-Università ta' Malta diġà ħadem ħafna biex riżorsi umani meħtieġa jkunu f'posthom għal din l-opra. U għandi l-pjaċir u l-unur inħabbar li f'Ottubru li ġej ħajibda kors f'Applied Linguistics li huwa groundbreaking għal żewġ raġunijiet. Il-lingwa tal-istruzzjoni se tkun sign language, se tkun il-lingwa tas-sinjali, u uħud mill-lecturers huma professuri deaf. Irridu nassiguraw ukoll li nissuktaw imma bil-korsijiet tal-adulti u studenti sakemm
jibqa' d-demand tagħhom. It-tieni, nistabbilixxu l-interpretazzjoni tal-LSM bħala professjoni biex l-standards ikunu għoljin, il-practitioners ikkwalifikati u fl-istess ħin iggwidati minn kodiċi ta' etika. Għal ħafna snin, u jien inni attiv f'affarijiet li jikkonċernaw persuni neqsin mismih 30 sena, l-interpreting kien prattikament meqjus kważi bħala hobby. Kważi bħala hobby. U totalment under-resourced u blaqda persuni neqsin mismih taqdi il-funzjonijiet kollha, service provider, regulatur, fundraiser, konsumatur. Situazzjoni fl-opinjoni tiegħi tal-blieħ. Again, il-Kunsill ħadem ħafna fuq dan l-aspett u dal-waqt il-professjoni ġifieri tal-interpreting dal-waqt jiġi formalizzat, stabbilit bil-liġi. It-tielet, irridu nwessaw ukoll l-użu tal-LSM f'events kulturali, politiċi u soċjali tal-pajjiż. Il-Kunsill jixtieq li persuni neqsin mismih ma jużawx LSM għal bżonnijiet strettament personali jew edukattivi biss. Bekk allura jekk hemm xi talk pubbliku u jiena riċentement kelli l-pjaċir nattendi għal talk ta' minn Dr. Teresa Mitlupi li skoprit l-eqdem kitba fi forma ta' ktieb fid-dinja u ħadd pjaċir immens, però ma kienx hemm interprete u ma kienx hemm persuni neqsin mismih biex inkunu fair. Però huwa eżempju ta' fej persuni neqsin mismih iridu jingaġġaw ħafna iktar. Mhux jitkellmu bejniethom bis-sinjali biss jew fl-iskola meta jkollhom interprete. Hemm ħajja oħra, hemm ħajja kompleta u kulħadd għandu dritt għaliha. U xi meeting jew attività politika jew xi produzzjoni teatrali, iktar ma jkun provdut servizz ta' interpretu, iktar ma ssir sħiħa l-parteċipazzjoni ta' nies li huma sign-based fis-soċjetà. U fl-aħħar, ir-raba', il-policy tal-Kunsill huwa li jibqa' f'kuntatt ma' entitajiet bħal aġenziji tal-Gvern, mal-Università u ministri tal-Gvern biex il-ħidma tiegħu jibqa' dejjem relevanti u prattika. U nixtieq nikkonferma xi ħaġa li l-lingwa tas-sinjali Maltija mhijiex translation diretta tal-mitkellem, hija lingwa fiha nnifisha bil-grammatika tagħha u persuni neqsin mismih jużawha mhux biex jikkomunikaw biss imma bħala identifikazzjoni kulturali tagħhom ukoll. U għalhekk hemm il-sin Malti tas-sinjali, il-sin Ingliż, Amerikan, huwa an identifying cultural feature, ġifieri mhijiex internazzjonali, hija bħal Malti għal min jitkellem u jisma' il-sign language jidentifikhom kulturalment ukoll. U nikkonkludi billi ntikom ftit eżempji żgħar biex nurikom li l-lingwa tas-sinjali mhuwiex biss għal persuni neqsin mismih u kif nista' nikkonferma mill-esperjenza tiegħi personali. Pereżempju, min medikament ma jistax jitkellem, ħabba xi operazzjoni jew xi ħaġa jew sore throat jew xi ħaġa jista' juża s-sinjali. Tistgħu tużawha wkoll biex tikkomunikaw f'ambjent ta' storbju kbir bħal f'xi night club jew f'xi sala storbjuża ta' tieġ. Tistgħu tużawha wkoll f'post fej suppost jirrenja silenzju bħal librerija jew waqt funzjoni liturġika fil-Knisja jew fit-talkies fej diskorsi dejja in-nies u juri manjieri ħżiena. U tistgħu tużawha wkoll pereżempju waqt scuba diving fejn huwa impossibbli titkellem jew tibgħat messaġġi u xi kultant iċ-ċirkostanzi jkunu ta' natura urġenti.
U tistgħu tużawha wkoll f'xi konferenza fejn min qed jitkellem idum wisq huwa boring għall-aħħar. Jiena Chris Ripat fisem il-Kunsill, grazzi ħafna ta' din l-opportunità u tal-paċenzja tagħkom. Sanaddu għattini intervent? Il-kliker. Fidejkom. Il-kliker ximkien fuq il-mejda. Mela, ħanajdu kelma fil-qosor nippruvaw fuq is-senjaletika u l-amministrazzjoni pubblika bħala kunsill ilna snin twal issa. Induru ħafna entitajiet tal-gvern li hija biċċa xogħol li toħodlok ħafna ħin kif tistgħu tobsru. U nduru wkoll il min imexxi dawn l-entitajiet jista' jkun u hemmhekk jaddoppju l-problema għaliex jekk in-nies jinbidlu sforz li m'hemmx politika lingwistika standard illi torbot l-entitajiet kollha, ikollok toqgħod terġa' tibda l-kuntatti kollha mill-bidu man-nies il-ġodda. U din ħaġa toħodlok ħafna ħin. Insomma, dik hija parentesi. Għal xiex immorru għandaw in-nies u għandaw l-entitajiet. Qabel xejn biex nagħmluhom konxi. Aħna bħala kunsill nagħmlu ħafna fil-kuxjenza illi tittamel dak li jkun konxju l-ewwel mhux tmur tgħidlu fejn ma miltix bil-Malti. Le, tmur tagħmel dak li jkun konxju. U ninsistu ħafna li l-affarijiet isiru biż-żewġ lingwi. Aħna hawnhekk għandna realtà bilingwi kif inna nisimgħu u kif inna nafu. Mela allura importanti li fil-kitba f'dak li nqasmu fir-reklami tagħna f'kull imkien anke f'affarijiet frivoli żgħar laqas biss jeddulek minn moħħok kif sa naraw dalwaqt. Iva, importanti li jkunu t-tnejn bil-Malti u l-Ingliż. Inkluż is-senjaletika, s-signage, it-tabelli ta' madwarna. Mela allura bekk indaħlu aktar inrawmu aktar lil pubbliku jara madwaru, jara l-Malti, il-Malti jkun aktar viżibbli, anke grazzi bis-saħħa ta' Rej li ħadem ħafna fuq dil-ħaġa kemm dam President tal-Kunsill. U il-Malti allura jidher mal-Ingliż. Anke biex barrani li jagħtaw għaliex le, mhux għall-Maltin biss dil-ħaġa, ikun jaf jekk hu turist li hawn teżisti lingwa tal-post, mhux ġi semma kollox bl-Ingliż. L-ewwel Felicien semmiet inkellmuhom bl-Ingliż. U da telaq lura u qas jaf li għandna lingwa hawnhekk. U l-amministrazzjoni pubblika għaliex nemmnu illi jekk irridu nċaqalqu l-affarijiet irridu immorru f'rasilajn fin-amministrazzjoni. U ftit snin ilu konna bozzajna dokument li baqa' qatt ma daħal fis-seħħ. L-użu standard tal-Ilsin Nazzjonali fl-entitajiet ta' servizz pubbliku illi fih indikajna numru ta' oqsma illi fil-prattika jistgħu jgħinuna biex nużaw iż-żewġ lingwi, nħadmu ż-żewġ lingwi b'mod sħiħ f'kull dipartiment tal-gvern. Pereżempju, qabel xejn, l-identità korporattiva tal-entità għadna sal-lum l-2025 b'logos u b'ismijiet ta' entitajiet bl-Ingliż biss. M'għandix tkun. Sewwa ġifieri jekk aħna rridu nirrispettaw il-realtà bilingwi tagħna, irrid ikollna l-ismijiet tal-entitajiet tagħna meta nwelduhom sewa naħsbu fl-isem bil-Malti. L-identità korporattiva ġifieri anke t-tipa jekk jinsa nagħmel branding jew rebranding, irid ikolli tipa font illi fih il-ġibet tikka l-ħerda sa tinqata' mhux imbagħad wara niġi biex nikteb xi ħaġa bil-Malti u ngħid ara da bl-Ingliż biss nista' nikteb bih. U l-preżentazzjoni taż-żewġ lingwi jiġifieri jekk jiena ħanibgħat formola, jekk sa nistampa fuljett, il-Malti u l-Ingliż kif sa nurihom? Jekk ħanagħmel sticker, il-Malti idealment ikun l-ewwel u l-Ingliż taħtu, jew il-Malti fuq ix-xelluk u l-Ingliż fuq il-lemin. Hawnhekk tinkludi wkoll l-uniformijiet. Jekk għandek uniformi b'logo tad-dipartiment jew tal-Ministeru x'inhu tal-Customer Care, anke f'logo li jidher fuq l-uniformi, fuq il-karozzi tal-gvern. Għalfejn nagħmlu spiża iż-żewġ naħat tal-karozza bil-kitba bl-Ingliż.
L-ispiża nagħmilha xorta, nagħmel naħa bil-Malti u naħa bl-Ingliż tal-bibien ġifieri qed ngħid. Il-senjaletika bħala kunsill ħdimna ħafna pereżempju bis-saħħa tal-Kunsill daħal il-Malti fis-senjaletika Mater Dei. Il-Mater Dei, maġġoranza tal-ispazju tal-isptar huwa bl-Ingliż biss. Imma mbagħad il-binjiet il-ġodda bdew isiru biż-żewġ lingwi, anke fiċ-ċentru tal-onkoloġija pereżempju u fi kliniċi oħra, polikliniċi. Kemm barra u kemm ġewwa, interna u esterna. L-ismiet tal-binjiet, proġetti, skemi, eċetera, li jinħolqu importanti li naħsbu fisem anke taglines u slogans ikunu biż-żewġ lingwi. Jekk ħanoħorġu dokument tal-konsultazzjoni issa fuq din, hemm direttiva li titlob lill-uffiċjali tal-ċivil illi jekk se jagħmlu konsultazzjoni pubblika fuq xi suġġett, irid ikun hemm tal-anqas taqsira tad-dokumenti twil. Imma x'jiġri ħarsu lej il-konsultazzjoni pubbliċi li joħorġu sfortunatament mill-awtorità tal-ippjanar u mill-era ġieli wkoll u taraw illi huma aċċessibbli bl-Ingliż biss. Ma nsemmu xejn, il-viżjoni għal Malta 2050 l-għadha kemm ħarġet u qed nagħmlu ħafna pompa biha. Viżjoni għal Malta 2050 ħarġet bl-Ingliż biss, sit kollu bl-Ingliż biss u ir-referenza għal-lingwa ma tissemma mkien. Ġieli meta tfittex lingwa, language, Control F, titla l-lingwa Ingliża għal-barranin. Il-barranin li jiġu jitalmu l-Ingliż Malta. Hawnhekk lanqas dik ma qed tissemma fil-viżjoni tagħna sal-2050 bħala pajjiż. Il-forma li uffiċjali, bella jekk għandek il-forma li forms, is-siti li tidħol u tapplika l-passaport għall-ID card u x'inhi. Il-korrespondenza mill-ġdid. Il-Kostituzzjoni tgħidilna di issa ola minn direttiva, għalkemm hemm direttiva wkoll li s-saħħaħa, il-Kostituzzjoni tgħid li jekk xi ħadd jiktiblek bil-Malti twieġbu bil-Malti. Ħafna drabi tiġri, imma mhux dejjem. U għal xiex ma tiġrix? Għax m'hemmx nies illi qegħdin jittraduċu, illi jistgħu jgħinu jassistu f'kull dipartiment. U biex dawn l-affarijiet ikunu jistgħu jidħlu fis-seħħ, importanti li kif sa naraw dalwaqt ikun hemm riżorsi umani u finanzjarji għax mingħajrhom ma tista' tagħmel xejn. Is-siti tad-dipartimenti tal-gvern tal-ministeri li sa ftit snin ilu kienu bl-Ingliż biss, bis-saħħa tal-pressjoni li għamilna aħna anke f'attivitajiet bħal dawn b'xorti tajba, ħaġa tajba ħafna, ġew tradotti għal Malti wkoll. L-apps, chatbots, naraw anke service.gov pereżempju, huwa mudell tajjeb illi għandu jintuża għal siti oħrajn. Answering machines, spiss l-gergrumana bir-raġun, illi meta ċempel jgħidlek jekk titkompli bil-Malti għafas in-numru 2, bil-Ingliż għafas in-numru 1, u jgħidulna kif, għaxiex mhux bil-Malti l-ewwel, eċetera, eċetera. Il-magni li minnhom tieħu prodotti jew servizz jekk ħadd mur tixtri jinnaf biljett tal-linja, jew ħadd mur tieħu servizz f'magna illi qed toffri xi ħaġa lill pubbliku minnha, għandek ikollok f'moħħi għandi l-ATMs, imma l-ATMs huwa tal-banek mhux tal-gvern. Ma' magni ta' dat-tip ġifieri qed ngħidu meta inti qed tażel il-lingwa ġieli ssib 4 lingwi u l-Malti ma jkunx fosthom. L-istqarrijiet l-avviżi pubbliċi, ir-raklamar, il-billboards, kartelluni tat-toroq. Il-konferenzi stampa hemm żball, il-laqgħat pubbliċi, inkluż il-backdrops u il-podiums. B'xorti tajba, minn ftit ġimgħat xhur ilu l-hawn qegħdin ninnotaw prosit illi ħafna podiums u backdrops f'konferenzi tal-gvern qed ikunu bil-Malti wara li xbajna ntambru illi kienu qed ikunu bl-Ingliż biss. Jistgħu jkunu biż-żewġ lingwi ta' ġifieri mhix qed ngħid li jkunu bil-Malti biss, imma l-Malti jrid ikun preżenti mal-Ingliż. Is-seħħi tal-offerti, hawnhekk qed għandna problema kbira, illi seħħi tal-offerti jsiru kollox bl-Ingliż, jgħidulek għaliex hemm il-kwistjoni ta' min irid japplika minn barra minn Malta, membru tal-Unjoni Ewropea, u nifhmuha, però jekk ikun hemm il-riżorsi umani jistgħu joħolqu templates tajbin biżżejjed li jistgħu jintużaw. M'għandix qed nippretendu li minn għada din ħaġa tiġri, imma tal-anqas tibda tippjana liha u tibda ikollok dipartiment li tal-anqas beda u mbagħad jifrex għal dipartimenti oħrajn. L-aċċessibilità illi kemm jista' jkun meta possibbli imma aktar naraw aktar rieda biex tintuża l-lingwa tas-sinjali, il-Braille, is-sottotitli f'affarijiet uffiċjali, filmati uffiċjali li jitilgħu fil-Facebook minn ministeri tal-gvern differenti. It-taħriġ
marbuta ma kif bdejt li kollok mhux il-kuxjenza tiġi bit-taħriġ billi toffri korsijiet u bħala kunsill nagħmlu diversi korsijiet mal-impjegati taċ-ċivil, tas-servizz pubbliku u anke tas-settur pubbliku usa ġifieri l-entitajiet li għaw fih dan il-Ministeri. Iva, da kollu jista' jidħol fi pjantazzjoni biex tifhmuni jiġifieri f'tabella b'ħafna kaxxi illi kollok fażijiet differenti li matulhom tittilħaq ċertu għanijiet biex l-affarijiet jiċċaqalqu u jibdew jimxu. U bħal kull ħaġa oħra timmonitorja l-ħaġa tevalwa, irid ikun hemm rapport ta' progress li inti tara li l-affarijiet qed jiġru. Kif ħajiġru, kif għadni kemet, billi kollok ir-riżorsi umani u finanzjarji. Ma nistgħux aħna nippretendu li jiġri dan kollu jekk ma jkunx hemm dokument strateġiku li qed nitkellmu fuq llum u jekk ma jkunx hemm in-nies f'kull dipartiment illi qegħdin jitraduċu, illi xogħolhom jieħdu ħsieb illi jagħmlu l-qari tal-provi. Mingħajr dawn in-nies, mingħajr l-investiment serju f'nies illi jistgħu jieħdu ħsieb dawn l-aspetti, is-sitwazzjoni mhux ħadd itib wisq. Forsi kemm ngħid ħaġa fil-qosor tal-aħħar li nħobb nħabbaq fuqha ħafna jien il-viżibilità tal-lingwa. Per eżempju, smajna l-ewwel ħafna jgħidu li jsibuha diffiċli jiktbu bil-Malti għax hemm l-għajn u l-akka. Fl-Ingliż hemm iktar minn għajn u akka. L-Ingliż fil-fatt sa ċertu punt oġġettivament huwa ħafna iktar diffiċli li tiktbu bil-Malti. Imma għaliex allura toħroġ il-raġuni għalija hija li l-Malti mhux viżibbli biżżejjed, ma il-nies u tfal mhumiex esposti biżżejjed għal kitba bil-Malti. Għalhekk is-senjaletika, l-avviżi, il-preżenza tal-Malti viżwali naħana fuqha jien hija importanti ħafna. U ġifieri dan li qed ngħidu hawnhekk l-effett tiegħu għandu jkun mhux biss biex jidher il-Malti għaliex aħna Maltin u patriottiċi. Hemm effett prattiku importanti ħafna li għandu effett fuq il-lingwa u kif għadna l-identità tagħna illi nassoċjawha mal-lingwa. Dak kollox. U forsi insemmi ħaġa oħra ukoll fassalna linji gwida għall-ajru l-linja tal-ajru nazzjonali, l-KM, dal-aħħar, u falma jiġri sfortunament ħafna drabi talbu jilna huma stess, għamilnijielhom u mietet fuq ruħomma. Ma nafux sar minna. Ġifieri, wieħed trid ikun konxju li hawn daw il-problemi. Ix-xogħol qed isir, l-interess qiegħed hemmhekk, min naħa ta' min qed jaħdem ta' minnu vera interessat, imma kultant naħseb ir-rieda ngħidu politika, fuq il-politika bħal nitkellmu biex qed hemmhekk. Nies kwalifikati qegħdin hemmhekk ukoll, kors ta' qari tal-provi il-fuq minn 7 metru li għamlu l-kors. Ara kemm kieku għandek nies lesti kwalifikati biex timpjegahom f'dipartimenti differenti biex l-affarijiet jitjiebu. Dawn mhumiex xi ħaġa li qed ngħidu aħna dal-għodu l miżniedna jaħdmu ħafna fuq din il-ħaġa pereżempju l-Irlanda. Għandhom l-standards jissejħu u kull dipartiment, kull entità tal-gvern mitluba issa aktar minn qabel għax emendaw il-liġi biex daw l-aspetti jidħlu fihom fid-dipartimenti tagħhom daqshekk. Ħaniġu lura Malta issa. Grazzi ħafna Rej u Thomas, naddu issa l-Michael Spanjol. Kemm taddilu waħda l-kliker jogħġbok. Ma nafx tiġi kliker bil-Malti imma. Mela, jina talbuni ngħid nagħmel 5 minuti fuq ix-xandir. Ġifieri kull ma nsemmi 3 punti ġenerali ta' dan is-suġġett kumpless mhux ħażin. Mela, l-għonet xandir, x'nifhmu bih? Normalment, kulħadd jismani x'hekk, normalment b'xandir nifhmu ir-radju u t-televiżjoni. Però naħseb wasal iż-żmien li nwessaw daqsxejn tifsira tal-kelma xandir biex ninkorporaw anke l-mezzi diġitali, ġifieri minn YouTube sa TikTok sa l-podcasts. Għaliex għandna bżonn politika lingwistika xandir? Għax hekk ma jagħmlux l-esperti u x'hekk, jagħmlu jiena l-influencers. Lejdunna li TVM għandu jaqleb għall-Ingliż biss. Skont il-xandir huwa tista' tgħid dritt, ġi kulħadd għandu ikollu aċċess għall aħbarijiet għal tarif fuq is-saħħa, fuq is-servizz pubbliku u
ChatGPT qalt li dan jitim nizzel f'artiklu 19 ta' Dikjarazzjoni Universali ta' Drittijiet Umani. Insomma, mhux qed naqla miżniedi. Ix-xandir, għaliex għandu jkollna politika lingwistika x-xandir? Għax-xandir jilħaq udjenzi kbar. U b'dan il-mod allura jinseċ in-narrattivi tagħna, isawwar normi kulturali u dan ifisser li huwa għodda b'saħħitha ħafna biex insaħħu il-lingwi jew intu ammajnata. Politika lingwistika jkollha effett dirett fuq min jinstema' u min le. U allura min jisma' u min le, qed nitkellmu fuq l-aċċessibilità, l-inklusività, is-sottotitli, id-doppjaġġ, il-lingwa tas-sinjali fost l-oħrajn. U politika lingwistika kollha effett dirett ukoll fuq kif tiżviluppa l-lingwa għax issawwar il-moda jew numru ta' modi, ma nafx x'inhu l-plural ta' moda, li aħna nippruvaw nimitawhom. Biżżejjed li jkollok ġuvni li bes il-malja u jgħid ciao bello, jew x'qallu, x'hekk kulħadd jibda jgħid dik il-frażi. Imma il-xandir kollu effett dirett anke fuq x'inhu korrett fil-lingwa u x'inhu ta' prestiġju u naqas ta' prestiġju. Ħaġa li kultant nissottovalutawha. Għax-xandir m'għandniex politika lingwistika li għandna bħalissa huwa kodiċi li huwa dan li qed taraw hekk isibuh f'dik il-ħolqa. Il-kodiċi ġie żviluppat f'avviż legali li però baqa' fuq l-iskaffa. Ilu żviluppat 10 snin, issa tajjeb ngħid biex hekk Thomas għaddew 10 snin minnu, għadha minn taħt ħafna ministri imma ħadd ma daħlu fis-seħħ. Jekk tasarhom daw iż-żewġ dokumenti joħorġu żewġ punti minnhom. L-ewwel wieħed huwa fuq l-użu tajjeb tal-Malti fix-xandir. L-avviż legali jispelli x'qed nifhmu b'użu tajjeb tal-Malti, ġi jitkellem fuq il-kitba, l-ortografija, it-tlissin, il-pronunzja, il-grammatika, jitkellem fuq il-binja tal-kliem, il-binja tas-sentenzi, il-vokabularju, sewa l-għażla tal-kliem. Jenfasizzaw anke li ma jkunx hemm taħlid bla bżonn bejn lingwi differenti l-aktar fix-xandir immirat tfal. Jitkellmu anke fuq kwistjonijiet bħal it-titlu ta' programm partikolari kemm jista' jkun ikun bil-Malti. Agora bil-Malti jiġi. Jitkellmu wkoll fuq is-sottotitli u fuq l-ħtieġa ta' doppjaġġ għall kontenut li ma jkunx bil-Malti, ġi anke sempliċement jekk ikun hemm programm mistieden li ħataqbad mi qudiemna sala nista. Se toqgħal ir-ratings infittxek. Le qiegħda fid-dizzjonarju. Anke li jekk għandek preżentatur għandu mistieden qudiemu li ma jafx bil-Malti kemm jista' jkun jipprova jittraduċi jidħlu f'daw il-punti partikolari. Imbagħad it-tieni punt li joħroġ minn dawn id-dokumenti huwa fuq id-dmirijiet li għandhom ix-xandara. Ġifieri li l-preżentaturi u anke l-mistednin li jażu speċjalment ikunu mistednin regolari jużaw Malti tajjeb, li l-materjali provdut midjar tal-pubblikazzjoni anki reklamar u affarijiet bħal dawn, għax ir-reklama ma rridux ninsew li huma għandhom ċertu pis għax jinstemaw ħafna drabi, mhux hekk allura frażi li tkun fejna fiena mhux mixtieqa tkun qed issammara ta' kuljum, hekk. Dak il-materjal jingħadda b'Malti tajjeb u kemm mitħaddet u kemm miktub, u dan isir b'daw tliet modi billi l-programmi jippromovu l-Malti hemm miktub mill-inqas nofsija fil-ġimgħa f'kull skeda għal kull stazzjon, hemm miktub ukoll issuġġerit li jkun hemm esperti tal-lingwa f'kull stazzjon u taħriġ għax-xandara. Il-punti huma kollha validi u sbieħ imma kif għedna għadhom mhumiex fis-seħħ. Jiena u sħabi li nagħmlu huwa naħdmu fuq l-aħħar punt, ġifieri taħriġ għax-xandara. Għandna sensiela ta' attivitajiet li aħna laqqamnihom xandir bla żarżir u fihom nagħmlu 5 punti partikolari. Ġi nifukaw fuq id-dizzjoni, il-pronunzja speċjalment tal-ġurnalisti, l-ortografija sintendi, u għawek tajjeb li ngħidu dawn il-korsijiet isiru bisħab mal-Kunsil tal-Malti, mal-Awtorità tax-Xandir u ġieli anke entitajiet oħrajn. It-traduzzjoni għaliex ħafna drabi speċjalment fil-ġurnaliżmu l-aħbar tasal l-ewwel bl-Ingliż u mbagħad iridu malajr jaqilbuha għall-Malti u hemmhekk insibu ħafna difetti għax dak li jkun jisu jibqa' jaħseb bl-Ingliż waqt jesprimu ruħu bil-Malti. Is-sena tal-kitba, ġifieri kif nifformulaw is-sentenzi, kif nibnu s-sentenzi, kif nażlu l-kelma biex jekk hemm ħabta bejn karozza oħra ma jgħidux kien hemm impatt
bej żewġ vetturi, taħsbek qed titkellmu fuq l-ispazju. U r-riżorsi għall-kitba, x'tiskanta ġifieri dawn in-nies li ħadmu l-lingwa ta' kuljum ma jkunux jafu b'riżorsi bażiċi li hemm għall-lingwa li aħna nużawhom ta' kuljum. Dawn mhux biżżejjed, għandna bżonn diskussjoni fuq politika lingwistika li fost l-oħrajn tħares lejn ix-xandir f'sens wiesa' ħafna u tqis anke l-futur tax-xandir. Ġifieri dun qisu anke pjattaformi bħal Netflix u Disney Plus. U anki fejn jimxu id-direzzjoni li jaqbdu anki b'ħermes bil-doppjaġġ bl-AI u x'naf jiena. Dalli se ngħid jiena mek sibt kwotazzjoni ma jgħidu ħafna differenti. Ix-xandir waħdu mhuwiex soluzzjoni, ġifieri jkollna politika lingwistika fi xandir mhijiex soluzzjoni imma strument wieħed f'orkestra sieħa. Jrid ikun hemm magħha sforzi edukattivi, ekonomiċi, soċjali kollha jikkonverġu fl-istess direzzjoni. Din ir-rokla twassitilkom biex xewqat tajba ta' Thomas Paċ, ChatGPT, ftit kafe u figolli. Grazzi. Grazzi ħafna Michael, naddu issa l-Lara Stanjo, il-klikjaturi kieġobkom. Mela, wara nofsinhar it-tajjeb jiena Lara Stanjo mill-Aġenzija tal-Litterizmu. Llum ħankellimkom ftit fuq il-politiki lingwistiċi li ippubblikajna aħna bħala aġenzija. Però qabel xejn nixtieq nibda billi nitkellem ftit fuq xi ħaġa li esperjenzajt il-bieraħ u li daħlet tajjeb ħafna l dak li qed nitkellmu fuq illum. Il-bieraħ kont f'lukanda partikolari u xintlajt fil-lift. Id-diskors fil-lift kien kemm bl-Ingliż imma wara rripeta wkoll bil-Malti. U dak il-ħin jiena vera ħadd pjaċir u vera fraħ tat-tara. U ma fil-verità rriflettejt u għadd għalfejn f'pajjiż bilingwi fej għandna u ġvera żewġ lingwi uffiċjali nifirħu għax nisimgħu xi ħaġa bil-Malti wkoll, fil-verità għandha tkun in-norma u x'hekk. U fil-fatt din tagħti aktar relevanza għal daw il-politiki li aħna nagħmlu għall-istudenti għax jiena nemmen li biex issir il-bidla irridu nedikaw lill-adulti ovvjament, però irridu nibdew l-ewwel u qabel kollox mitxokon, u ġvera, biex issir kultura aktar milli xi ħaġa sfurzata li tindera, tajjeb li aħna nrawmu mitxokon. U allura lan tal-politiki tagħna bħala aġenzija huma primarjament dawn li jippromovi kemm jista' jkun l-iżvilupp bilingwi tal-istudenti tagħna ta' tfal kollha fl-iskel f'Malta u Għawdex, li jkollna linji gwida l-politiki tagħna kemm dik tal-primarja u anki ta' snin bikrin jippromovu jagħtu suġġerimenti lill-edukaturi u lill-ġenituri u lill-amministraturi tal-iskejjel kif għandha ssir edukazzjoni bilingwi, għandna anke eżempji konkreti li jistgħu jużaw l-allima f'dawn il-politiki u anke biex ikonna dil-attitudni pożittiva lejn il-lingwi. Din hija xi ħaġa li nenfasizzaw ħafna fuqha għaliex jekk inti mid-dar mill-ġenitur mhux ħajkollok attitudni pożittiva lejn kemm il-Malti u kif ukoll l-Ingliż, meta inti ħadd tmur l-iskola u ġvera u ħadd titgħallimhom b'mod formali dawn il-lingwi, ħassib mal-ewwel ħajt u ma tkunx tista' timxi l quddiem. U allura importanti ħafna u nenfasizzaw ħafna fuq dawn iż-żewġ affarijiet li kemm jista' jkun l-edukaturi jgħinu bl-istrateġiji tagħhom bil-lingwiżmu fl-istudenti huma qabel xejn l-attitudni pożittiva li tiġi mill-kultura u mis-soċjetà tagħna wkoll. Issa strateġiji nippromovu aħna għall-edukazzjoni bilingwi llum kif tkellimtu anke ħafna minnkom, imma nistgħux nitkellmu biss fuq bilingwiżmu imma aktar fuq multilingwiżmu, speċjalment fil-klassijiet u ġvera f'Malta u Għawdex ma nistgħux ngħidu fi klassi l-allima jiltaqgħu biss mal-Malti u mal-Ingliż imma jiltaqgħu anke ma' ħafna lingwi oħrajn, kultant lingwi li laqas biss ikunu jifhmu aktar u aktar ma jkunux jafu kif jikkomunikaw bihom. U allura bħala strateġiji f'dawn iż-żewġ politiki nagħtu l-ewwel is-separazzjoni tal-lingwi, forsi hija strateġija l-aktar li jiena nisimgħu biha u ġvera li inti kemm jista' jkun
tissepara iż-żewġ lingwi. Tajjeb hija l-ewwel strateġija li jistgħu jadottaw l-għalliema. Pereżempju bil-ħin li tagħmel l-ewwel nofsinhar ta' filgħodu titkellem bil-Malti u n-nofsinhar ta' wara l-break pereżempju titkellem bl-Ingliż. Jew inkella li persuna pereżempju għalliema tgħallem b'lingwa u għalliem oħra tgħallem b'lingwa oħrajn. Naf jekk ikun hemm xi LSC fil-klassi tajt ma' din l-LSC tfal ħajtkellmu biss bl-Ingliż jew ħajtkellmu biss bil-Malti. Jew inkella jekk ikun hemm it-tagħlim ta' suġġetti differenti minn għalliema differenti li inti tfal jibdew jassoċjaw u x'qed tagħmel ħoss żewwed ngħid. Okay. Li jibdew jassoċjaw lingwa persuna waħda ma' lingwa waħda wkoll. U anke li jkollna postijiet differenti li jibdew jiġu assoċjati wkoll ma' lingwi differenti. Naf li jekk pereżempju ħanamlu attivitajiet barra, dawn l-attivitajiet li jsiru barra mill-klassi dejjem isiru bl-Ingliż jew bil-Malti skont il-ħtieġa tal-klassi tiegħek ukoll. Jew anke skont is-suġġett tajtina r-reliġjon dejjem nagħmlu bil-Malti u nitkellem bil-Malti il-ħin kollu u x-xjenza ħanallima bl-Ingliż pereżempju. Hawnhekk ovvjament jekk l-għalliema jadottaw dawn l-istrateġiji importanti li jadottawhom b'mod strett li inti jekk inti l-persuna li suppost tkellem lill-istudenti bil-Malti tibqa' sost li titkellem dejjem bil-Malti. Jekk m'intix ħatmur għal daw il-metodi hemm strateġiji oħrajn ta' użu aktar flessibbli tal-lingwi issa hawnhekk importanti ħafna u anke lill-edukaturi nenfasizzawlhom ħafna li hawnhekk isir code switching responsabbli f'din l-istrateġija li huma l-ewwel qabel kollox inqdew b'dak li diġà jafu tfal, għax it-tfal jiġibu ħiliet fil-litteriżmu forsi mhux fil-Malti u fl-Ingliż imma fil-lingwa tagħhom li jitkellmu d-dar. U allura ikun importanti li jaraw x'diġà jafu u jinqdew minn dak li diġà jafu biex imbagħad jgħinuhom jiżviluppaw il-ħiliet lingwistiċi fil-Malti u fl-Ingliż. U jaqilbu b'mod dejjem responsabbli, ġifieri jaraw li jkun hemm scaffolding waqt il-lezzjonijiet, li pereżempju jekk qed jagħmlu xjenza jew il-matematika, ċertu termini jistgħu jgħiduhom bl-Ingliż u bil-Malti. Ovvjament mhux li jibdew sentenza bil-Malti pereżempju u jispiċċawha bl-Ingliż, però importanti ħafna li ċertu terminoloġija jgħaddu li tfal biż-żewġ lingwi. Hija xi ħaġa li nenfasizzaw speċjalment fil-politika lingwistika fil-primarja li kemm jista' jkun anke ħriġna l-glossarju bilingwi ta' termini tal-matematika biex l-għalliema jkunu jistgħu jagħmlu użu minnu biex ċertu termini jinnaf anke fil-xjenza pereżempju meta nitkellmu fuq il-pjaneti bil-Malti, is-sistema solari, kemm hawn studenti li d-dar joqogħdu jiddiskutu fuq is-sistemi solari mal-ġenituri tagħhom. Ftit u ġvera. U allura jekk mhux jisimgħuhom fil-klassi dan il-vokabularju fejn se jarawh. U jkun importanti għalhekk li anki daw is-suġġetti li nassoċjawhom mal-Ingliż indaħlu din it-terminoloġija bil-Malti wkoll fihom. Issa rakkomandazzjonijiet ta' daw il-politiki lingwistiċi se nidħol ftit fihom fil-politika lingwistika għas-snin tal-primarja hemm rakkomandazzjonijiet anke għall-istudenti u għat-tfal li ovvjament dejjem ninkoraġġuhom b'attitudni pożittiva li tiġi l-ewwel qabel kollox mis-soċjetà u mill-ġenituri d-dar għax ovvjament il-ġenituri huma l-ewwel għalliema ta' tfal li jieħdu semm anke f'attivitajiet li jgħinuhom itejbu l-ħiliet tagħhom u di waħda ġib l-oħra x'jekk inti għandek attitudni pożittiva li l-lingwa se tkun aktar konxju u tieħu interess f'dawn l-attivitajiet u anke jekk ikun hemm xi politika implementata mill-iskola tagħhom jieħdu semm attiv fiha u jaraw li qed tiġi mħaddma wkoll. Ovvjament daw kollha jridu jsiru bl-għajnuna tal-edukaturi u qabel xejn tal-ġenituri u ġvera. Ġifieri aħna fil-politika nippromovu ħafna li jkun hemm attitudni pożittiva u anke meta nagħmlu l-laqat lil ġenituri dwar il-politika nenfasizzawlhom kemm importanti d-diskors pożittiv. Jiġifieri naf li nisimgħu diskors bħal l-Malti tqil pereżempju biex titgħallmu jew tkun qed tara television tisma' xi ħadd jitkellem bl-Ingliż u tibda tgħaddi l-kummenti għax qed juża l-Ingliż u ġvera. It-tfal
ħajsimawhom dawn l-affarijiet u ħajinfluwenzawhom. U allura inti ma tibgħat titfal l-iskola b'dil mentalità li diġà titfaħħom lura sfortunatament. Li kemm jista' jkun anki d-dar jkunu ta' modelli pożittivi għat-tfal tagħhom, anki li jagħmlu biċ-ċert li jkollhom il-kodba d-dar, forsi li jkun hemm ambjent li jħeġġeġ il-litterizmu kemm jista' jkun fiż-żewġ lingwi, aħna dejjem nenfasizzaw il-bilingwiżmu kemm bil-Malti u anke bl-Ingliż. Il-kodba u anke li jaħdmu jitfit mal-iskola, u ġvera, mhux biss waħedhom id-dar. Dan għandu jsir mal-edukaturi u anke mal-amministraturi tal-iskejjel. Hawnhekk tajjeb li ngħid ukoll li aħna nippromovu ħafna l-implementazzjoni tal-politika lingwistika anke billi nagħmlu laqgħat fl-iskejjel lill-edukaturi u li anke kemm jista' jkun naddulhom eżempji ta' kif huma jistgħu jamalgamaw is-suġġetti flimkien biex dejjem iżommu l-bilanċ bejn il-Malti u bl-Ingliż li anke suġġetti li huma forsi aktar aċċessibbli b'lingwa partikolari jagħmluhom aċċessibbli għall-istudenti bil-lingwa l-oħra wkoll. U allura qabel xejn importanti li l-edukaturi jkollhom għarfien tajjeb tal-lingwi għax hawn jeżistu edukaturi ġvera kif nafu li sfortunatament jippruvaw jgħaddu il-lingwa lill-istudenti imma il-kapaċità lingwistika tagħhom ma tkunx ta' ċertu livell li jkunu kapaċi jgħaddu din il-lingwa lill-istudenti. U allura importanti ħafna li naħdmu anke fuq dik li l-għalliema jingħataw dan l-iżvilupp professjonali kemm fil-pedagoġija fejn tidħol l-edukazzjoni bilingwi iżda qabel xejn li anke fil-ħiliet lingwistiċi tagħhom fiż-żewġ lingwi. Għaliex għadna naraw edukaturi li pereżempju kollhom l-iżbalji kif jiktbu l-Malti u jew fl-Ingliż. Anke l-amministraturi tal-iskejjel huma inklużi f'dawn il-politiki li kemm jista' jkun ikollhom pjan ta' żvilupp li jippromovi l-edukazzjoni bilingwi u xi ħaġa li semmejtu anki intom qabbli li kemm jista' jkun hemm spiritu bilingwi li s-sinjaletika fl-iskola ikun bilingwi kemm jista' jkun nieħu pjaċir meta mmur fl-iskejjel u nara li jagħmlu sinjali bil-Malti u bl-Ingliż. U taħdem u meta nitkellem mal-iskola dejjem tgħidli li isma' la tnuru issa ċertu jinnaf id-data bil-Malti u bl-Ingliż fil-klassi. It-tfal qed jidrawhom iktar għax dejjem ngħidu għax it-tfal fil-Malti batuti biex jiktbu bil-fors għax ma jarawh miktub imkien. U ġvera, aktar ma jarawh miktub il-Malti, aktar dawn se jkunu aktar esposti għalih u ħajkun jaħfef għalihom kemm biex jużawh u mbagħad meta jiġu biex jikdbuh ukoll. Jifieri dawn importanti ħafna fl-iskejjel l-ewwel u qabel kollox. U kemm jista' jkun jaħdmu mal-għalliema wkoll biex jipprovdu riżorsi xierqa kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż jaraw li r-riżorsi li qed joħorġu x'kultant ngħidu u hija tajjeb li hawn riżorsi bilingwi ma r-riżorsa l-ewwel ħarġet bl-Ingliż u mbagħad ħarġet bil-Malti. Bil-Malti hija miktuba tajba, traduzzjoni saret sew, firri mhux billi nikkuntentaw li iva r-riżorsi saru biż-żewġ lingwi, rridu naraw li saru kif suppost biż-żewġ lingwi wkoll. U l-edukaturi tal-għalliema wkoll jidħlu f'dawn il-politiki li kemm jista' jkun jgħaddu lill-għalliema l-aħjar mod kif huma irawmu lill-istudenti tagħhom kemm fil-Malti u kemm fl-Ingliż kemm kif ħajindirizzaw il-min qed isib diffikultajiet fil-litterizmu speċjalment u anke tfal li ġejjin minn pajjiżi oħrajn li mhux qed jifhmu l-Malti u l-Ingliż. Kif se jilħquhom, x'jistgħu jagħmlu, kif jistgħu jużaw il-lingwi li diġà jafu biex imbagħad jaċċessaw il-lingwi tal-kurrikulu. Dan huwa kollu importanti ħafna għall-iżvilupp u ġvera tal-istudenti tagħna. L-aħħar parti x'aħna nagħmlu aħna waħda mill-mistoqsijiet forsi li tinteressana huwa wkoll x'nistgħu nagħmlu aħna u x'qed nagħmlu aħna bħala aġenzija biex tiġi implementata din il-politika għax mhux billi jkollok politika miktuba, l-implementazzjoni hija ovvjament l-aktar ħaġa importanti. Aħna min-naħa tagħna nipproduċu ħafna riżorsi li qegħdin fuq YouTube, cartoons bil-Malti, dawn nippromovuhom ħafna kemm mal-ġenituri u anke bħala riżorsi mal-edukaturi. Cartoons bil-Malti għandna hemm Ewġin in-Naħliet pereżempju li konna rejnihom fiċ-ċinema wkoll u ġew l-istudenti jarawhom biex kemm jista' jkun nurruhom lil Malti jintuża u ġvera fuq osma differenti, kienu rawhom fiċ-ċinema wkoll.
Apparti dawn ir-riżorsi diġitali għandna wkoll ħafna kodba li nipproduċu bħala aġenzija u diversi programmi kemm fil-komunità, pereżempju fejn ikollna sessjonijiet ta' qari għal ġenituri mat-tfal tagħhom fil-komunità fejn huma anki l-ġenituri jieħdu ċerti teknika li tista' tuża mat-tfal tiegħek meta tkun qed taqralhom. Għandna wkoll għal ġenituri ġodda, ġenituri l-ewwel għalliema biex huma jidraw kif se jkellmu l-tfal tagħhom, kif se jgħadulhom il-litterizmu. U għandna wkoll programmi oħrajn li jgħinu tfal li jsibu diffikultajiet fil-litterizmu bħall-inwar pereżempju li jsiru wara l-ħin tal-iskola u programmi oħra li jsiru fil-klassijiet biex nippromovu l-Malti. Jiġifieri ffokat aktar fuq il-Malti bħal nilabu bi kliemna pereżempju li f'dan isir logħob bil-lingwa Maltija biex kemm jista' jkun it-tfal nesponuhom għal vokabularju bil-Malti u ngħinuhom anke fl-ortografija, qasam li forsi l-aktar li naraw diffikultajiet fih fejn jidħlu l-istudenti fil-klassijiet tagħna. Hemm ħafna aktar strateġi, hemm ħafna aktar rekomandazzjonijiet ukoll fil-politiki, però dan hawnhekk f'dan il-ħin provajt niġbor naqra il-qofol tagħhom. Grazzi ħafna. Grazzi Lara, naddu issa biex nisimgħu mis-Sur George Mifsud. Grazie ħafna. George Mifsud ħan kellimkom ftit inkompli anki ma li semmit kellima ta' qabli Lara. Jiena qed nirrappreżenta d-Dipartiment tal-Malti, il-Ministeru għandu Dipartiment tal-Malti li ħoħsib propju t-talim tal-Malti mill-primarja sa ċertu etajiet tal-post-sekondarja. U bħala tim qegħdin 4 uffiċjali edukattivi flimkien ma' 12 il-kap tad-dipartiment għandna kap tad-dipartiment f'kull skola li huma l-ħolqa bejn il-Ministeru u l-iskejjel. Imbagħad hemm l-għalliema u naħdmu wkoll kollaborazzjoni mal-kapit tad-dipartiment tal-iskejjel tal-Knisja u l-Indipendenti. Minkejja li aħna tal-Ministeru hemm dik l-idea li speċi jisu aħna responsabbli mill-iskejjel tal-Gvern imma nifmu u naħdmu ħafna mal-iskejjel mas-setturi kollha. Kemm tal-Knisja kif ukoll mal-kapit tad-Dipartiment u l-iskejjel indipendenti. Ħaġa illi naħseb illi tkun ta' min wieħed iżomma f'moħħu għaliex wara kollox il-Malti jaffaċċja l-isfidi tiegħu sfidi differenti f'kull settur. U propju danu li lilna jimbuttana minħabba dawn l-isfidi li propju il-Malti minn żmien għal ieħor jaffaċċja. Responsabiltajiet tagħna huma pratikament it-tagħlim u l-assessjar tal-Malti, is-sillabi, dak li jsir fl-iskejjel, jiġifieri il-ħajja il-Malti fil-ħajja ta' kuljum tal-istudenti. U t-taħriġ lill-għalliema kemm fejn tidħol pedagoġija kif ukoll fejn jidħol il-kontenut. U kif għedna dan nagħmluh anki mal-għalliema u l-iskejjel tal-Istatu tal-Knisja. Is-sitwazzjoni preżenti meta wieħed janalizza x'hemm fl-iskejjel, x'inhu jiġri fl-iskejjel kemm xejn mistoqsijiet biex ma ngħidx tħassib. Fil-snin bikrin fil-Child Care Centers hija mistoqsija kbira għaliex aħna ma nidħlux direttament fihom imma nieħdu r-riżultat tagħhom. U hemmhekk għandna mistoqsijiet x'inhu jiġri f'dawn iċ-ċentri fejn propju l-istudenti it-tfal qed jitlaqgħu l-ewwel darba qed jieħdu dik l-edukazzjoni li qabel kienet tiġi trasmessa mill-familjari, mill-familja, illum din qed jieħduha minn dawn iċ-ċentri. Li ħafna minnhom huma mmexxija b'mod privat u t-taħriġ tan-nies li jmexxuhom
il-kompetenzi lingwistiċi tan-nies li qed imexxuhom wieħed jistaqsi daqsxejn dwarhom. Is-snin bikrin, meta ngħidu snin bikrin qed ngħidu il-kinder u l-year 1 u 2, għandek espożizzjoni għaż-żewġ lingwi. U din l-espożizzjoni kif semmit anki Lara fuq il-karta għandha tkun bilingwi, meta tkun fil-klassi, meta tkun fir-realtà, kultant wieħed jibda jara li l-affarijiet ma jkunux daqshekk sempliċi kemm jidhru. Għaliex jibda tisma' li minkejja kollox l-istudenti il-Malti tagħhom għadu fi fażi bikrija. Mela fiċ-child care bdejna fuq waħda. Komplejna forsi fi snin bikrin u allura il-problema tal-espożizzjoni tal-mitkellem u jiena nażżer anki kien hawn kelliema qabli llum naħseb illi il-problema li qed naffaċċjaw aktar milli hija l-kidba u semmejna nfasajna l-kidba, naħseb li hija aktar it-taħdid, is-smieħ. Ħansemmih għaliex minkejn mhux qiegħed u ma kulħadd jafu Trevor Zara kelli diskussjoni interessanti miegħu u għalli armi l-ortografija u l-kidba fil-primarja u għallem it-tfal jitkellmu u jisimgħu. Ovvjament jaf kemm nagħmlu enfasi fuq il-kidba għalli ma dawk huma żewġ ħiliet illi u naħseb fil-fond ta' qalbi ngħid li għandu raġun meta wieħed imiss il-primarji u l-iskejjel l-oħra isib illi llum il-ġenerazzjoni li għandna qed ikunu diffiċli qiebsa biex jitħattu, biex jisimgħu, aktar milli biex jikdbu. Ġifieri dak iż-żewġ ħiliet ta' smigħ u ta' taħdid li kienu ngħidulhom nattivi jiġu awtomatiċi, illum fl-iskejjel l-għalliema jgħidulek student li biex jitkellem quddiem il-klassi u jagħmel preżentazzjoni li prepara liha trid tibkilu, trid tiġġieled miegħu għax iġiblek nota kontra nota għax hekk u għax hekk u dan ma jridx jitkellem bil-Malti u mhux qed ngħid ikun barrani, mhux qed ngħid ikun minn taslima. Ġifieri da ċertu preġudizzi li kultant niġu bihom ma jadhomx naħseb fil-fema tiegħi m'għadhomx ireġgħu. Ġo skola ġo Żejtun kont preżenti jien żewġ titfal Maltin missierhom ommhom qatt ma semgħu kelma bl-Ingliż, l-iskola kellhom xi jgħidu jġieldu u sur masqallija ismagħhom. Jargumentaw jiddefendu lilhom infushom b'Ingliż ma jgħidux tal-avukati imma ġifieri dawn għejdli minn fejn ġifieri dawn hija realtà li hemm fl-iskejjel. Din hija realtà tal-iskejjel li il-komunikazzjoni, il-Malti komunikattiv tal-kidba tat-taħdid skużawni qed ibati u naħseb hemmhekk huwa li rridu wieħed iħares liha. Fil-primarja għandna l-orarju li huwa flessibbli ħafna kif qed taraw hemm il-ħinijiet u dispjaċir ieħor pereżempju fil-primarja li l-Malti jsir fil-Malti fejn qabel kellek suġġetti bħal reliġjon, bħal studji soċjali li kienu jsiru bil-Malti, illum minħabba ċertu tendenzi ngħidulhom minn qabel kon ngħidu il-barranin u mhux barranin. Illum naħseb li mhux il-barranin il-problema, hija tendenza li l-Ingliż huwa aħjar mill-Malti għax il-Malti ma jwaslek imkien u bl-Ingliż dawn il-kunċetti qed iwasslu biex ovvjament il-faċilitajiet li tista' tagħmel l-eżami bl-Ingliż u bil-Malti tażel inti li għandek ir-riżorsi bl-Ingliż daw kollha fatturi li jwasslu biex il-Malti dejjem irid jiġġieled għall-eżistenza tiegħu. U l-għallim tal-Malti jispiċċa jgħidlek battalja sħiħa biex fil-lezzjoni tal-Malti ikolli tfal jitkellmu bil-Malti. U huma Maltin, dejjem qed ngħid tal-Maltin. Fis-sekondarja l-4 lezzjonijiet fil-ġimgħa biex ikopru s-sillabu meta wieħed iqis li għandek 6 lezzjonijiet għall-Ingliż u 5 lezzjonijiet għall-matematika. Ġifieri il-mewġ dejjem tittiġbed u taqdef għal sidrek. Għallim tal-Malti mhux biss l-unugwaljanza fil-ħin id-dedikat imma anki fil-kunċezzjoni tat-tfal il-post sekondarja
hemm il-programmi tagħhom, għandna wkoll il-programmi għal Malti għal barranin li l-istudenti barranin ħafna minnhom ikunu indirizzati bi programmi sa mill-primarja fejn tidħol induction u fis-sekondarja illum il-ġurnata għandhom ukoll il-possibilità li jkollhom iċċess għalihom b'sillabu u b'riżorsi tagħhom. Kif qed ngħidu s-sitwazzjonijiet huma dawk hija inkwetanti x'kif qed ngħidu hemmhekk fil dik is-slide niġbor kollox dak li semmejna. Naħseb illi qed naffaċċjaw tgħidli kemm qed tkun pessimist, kemm qed tkun diżastruż ma nafx, ma qisu l-Malti safa il-sim barrani f'pajjiżu. Jiena kultant toħroġ barra fit-triq fl-iskejjel tinħass ħafna u ħafna. Fl-iskejjel iż-żgħar speċjalment meta il-Malti kif għedna qisu l-għallim dejjem l-għallim tal-Malti iħossu iżolat battalja waħda biex jgħallem il-Malti kontra l-kurrenti kontrih. Ovvjament aħna bħala dipartiment nissapportjaw lill-għalliema u nippruvaw din is-sitwazzjoni nirrimedjawha. Kemm bit-taħriġ kontinwu li nagħtu l-għalliem kif ukoll permezz ta' ċirkularijiet. U fost l-oħrajn spiċċajna biex is-sena l-oħra f'Ottubru ħriġna ċirkulari fejn ħeġġiġna l-iskejjel biex nagħtu spinta l-użu tal-Malti b'diversi inizjattivi. Dira ċirkolari tqasmet anke fl-iskejjel indipendenti u tal-Knisja biex fost l-oħrajn nerġgħu nibdew niċċelebraw u nagħmlu pereżempju l-laqgħa ta' filgħodu bil-Malti. Spiċċajna f'dan il-livell ta' estremità li l-iskejjel tal-inqas jagħmlu laqgħa jew tnejn bil-Malti dik li konna ngħidula l-Assembly li fil-primarji jerġgħu daħlu d-drawwa li jitkanta l-innu Malti li jerġa' tibda biex ngħidu tittella l-bandiera li jekk issir laqgħa l-ġenituri jenfasizzaw li ssir bil-Malti. Jekk hemm ġenituri barranin jingħataw il-faċilità jew issir laqgħa oħra li jom skont in-numru jew inkella jkun hemm assistant kap li jispjegalhom li f'jum ta' ċelebrazzjoni jekk se tittella play għaliex dejjem bl-Ingliż. Issir bil-Malti. Jekk ħajsir diskors tal-kap tal-iskola għandu jsir bil-Malti u jintwera bl-Ingliż għal benefiċċju ta' dawk li jifhmu. Ma dawk kollha huma affarijiet li jekk jiġi kellim l-iskola jagħmel taħriġ il-għalliem għaliex għandu awtomatikament jitkellem bl-Ingliż meta għandu udjenza li tifhem bil-Malti. Jew għax ikollok żewġ ġenituri li pretendu offri l-faċilitajiet mhux qed ngħid li wieħed jaqta' offri l-faċilitajiet, agħti l-għażla imma agħti ippreferi l-lingwa tal-maġġoranza. U dawn kienu pereżempju daw affarijiet li semmejna f'din iċ-ċirkolari. Kien hemm għat-taskejjel illi s-senjaletika fl-iskejjel, ġifieri hemm rixmata ta' inizjattivi. Kien hemm għat-taskejjel illi ħaduhom, kien hemm oħrajn illi bdew u meta bdew isibu reżistenza tal-ġenituri għax kien hemm reżistenza tal-ġenituri, jisu dak li jkun joqgħod pass lura għaliex x'jibbekkjah m'għandu xejn. Minkejja li hemm iċ-ċirkolari imma ikun hemm ġenituri li jkunu insistenti ħafna u jaħsal dak li jkun kap ta' skola jgħid kien se noħloq battalja fuq xi ħaġa hekk. Allura biex il-Malti nżommu ħaj għall-istudenti ridna nagħmluh intuħ libsa li jixraqlu. Inut li l-istudenti jridu nħajruhom jitkellmu jużaw il-Malti jekk nibqgħu bil-riżorsi l-antiki għandna s-sit tal-Malti li issa ilu stabbilit fejn jittellaw riżorsi elettroniċi għall-għalliema għall-istudenti infushom hemm ħafna materjal. Il-għalliema tajnihom il-flessibilità li jażlu l-kodba u s-suq infetaħ tal-kodba. Ġifieri bis-saħħa anki tal-Aġenzija llum li wieħed jippubblika ktieb għall-iskejjel bil-Malti hemmhekk għandkom għażla kodba anki saru attraenti. Ġifieri wieħed itimxi maż-żminijiet. Il-prodott lokali, il-ktieb Malti kif tafu
mexa passi ta' ġgant, ġifieri l-iskuża li m'għandniex ma jeżistux riżorsi, ma jeżistux biżejjed u biżejjed meta se jkun hemm biżejjed, ġifieri dik hija l-mistoqsija, ma hemm riżorsi. Pubblikazzjonijiet biex jgħinu lill-għalliema żewġ kotba li ppubblikajna bis-saħħa b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija tal-Litterizmu li jgħinu u kienu riżultat tas-silla bil-ġodda meta saru s-sillabi fl-2015, żewġ pubblikazzjonijiet li taw il-manwal tal-ortografija u l-grammatika biex l-għalliema ikollhom referenza aġġornata ħalli dak li qed jgħallmu ikun aġġornat. Dal-waqt se jkollna anki ktieb tal-ġeneri fejn f'dan il-ktieb għall-għalliema jingħataw mudelli u kampjuni tal-kitba anki checklist għall-istudenti biex ikunu jafu kull ġeneru x'inhuma l-kriterji tas-suċċess. Inizjattivi ukoll il-Malti qed intuħ il-libsa diġitali tiegħu ngħid il-Malti li jintuża fl-iskejjel. B'lezzjonijiet diġitali bħalissa dejjem bi proġett b'kollaborazzjoni mal-kumpanija Siveco fejn lezzjonijiet diġitali li jintużaw fil-klassi qed isiru ukoll għal darba jiddaħħlu l-laptops fl-iskejjel sekondarji. Naħdmu wkoll b'kollaborazzjoni maċ-ċentru tal-Ilsiem Malti fejn għal primarji u għat-tfal żgħar l-iskejjel u l-istudenti ingħataw qatt ta' programmi, liċenzji ta' programmi bħal ta' Perlina TV u il-programm Karamellu tar-Raħal t'isfel dawn huwa programmi fejn l-istudenti żgħar jitlaqgħu mal-Malti b'mod divertenti. Fil-medja għandna wkoll il-programm mal-Melodija fejn sar studju pilota fl-iskejjel ta' San Benedittu fejn letteratura titħallat mal-melodija u mal-mużika, l-apprezzament letterarju. Dawn l-attivitajiet ukoll il-Malti ntuħ il-ħajja, attivitajiet kellna quiz għall-ortografija b'kollaborazzjoni mal-Aqda tal-Università għar-raba' sena u kull sena niċċelebraw Jum Dunkarm bil-kollaborazzjoni mal-Mużew tal-Katedral. Naħdmu mal-Heritage Malta fejn l-istudenti ukoll l-identità tagħna, il-lingwa Maltija nagħmluha ħaġa ħajja fejn ikollhom il-Malti fl-istorja. Rabta kemm mar-rumanz storiku, dis-sena kien hemm il-wirja tal-Ilsiera, tar-riwexta tal-Ilsiera, rbatnija għax fis-tieni sena tajna anke valur il-rumanz storiku li għamlu fit-8 sena. Palazzo Falzon din attività li nagħmlu wkoll bil-nużaw it-tablets u l-istudenti din huma attivitajiet fejn jaraw ir-rilevanza tal-Malti l-istudenti. Din hija l-ġlieda kontinwa. U l-Maltin qed ngħid neġejt mhux il-barranin, x'li barranin li kienx nagħmel bil-Malti sa ċertu punt. Imma il-Maltin jgħidlek jiena allura il-Malti tagħmilulu ħaj li datajthom tablet qed iduru l-palazz, qed jaqraw l-istorja, qed jaraw l-aspett storiku li issemma lil taqgħu miegħu fir-rumanz. Mixjiet il-Malti din nagħmlu attività fil-biblioteka mal-istudenti tad-9 sena fejn illaqgħuhom mal-kotba klassiċi ħanejdulhom hekk li sformaw il-Malti minn Kaxaro sa Aquilina. Hemmhekk tal-inqas l-istudenti jidħlu darba minnhom darba f'ħajjithom fil-biblioteka u jaraw anki din l-attività, jaraw dokumenti li min jaf kemm semgħu il-Gianfrancesco de Soldanis, eċetera, eċetera. Għamna inizjattiva tal-kitba nedinija dis-sena fejn studenti li jispikkaw fil-kitba bil-Malti nippremjawhom billi jaqraw il-kitba tagħhom. Ikollok studenti li biex jażlu u jikkonvinċuhom l-għalliema li jitilgħu quddiem l-assembli u jaqraw isek tajthom il-forka, din l-estremità. Issa dawn biex jitilgħu fuq il-park u jagħmlu play bl-Ingliż ma jsibuha l-ebda diffiċli ma biex jaqraw ix-xogħol tagħhom quddiem bil-Malti, quddiem sħabhom, hemmhekk isek. Dan huma l-inizjattivi li nagħmlu biex kif qed ngħidu għandna jum il-lingwi li jiġi f'Ottubru l-istess, niċċelebrawh għaliex il-Malti huwa lingwa. Allura nagħmlu
stations ma' lingwi oħrajn fejn l-istudenti jieħdu gost fi kwarta iħadmu l-vokabularju, eċċetera tagħhom. Ġi dan huma kollha x'jonqos isir importanti illi ikollna politika lingwistika fl-iskejjel, ġifieri min se jieħu l-Malti u x'Malti se jieħu fl-iskejjel. Inkomplu bl-investiment fiċ-childcare, hemmhekk naħseb illi jrid ikollna investiment u politika ċara għas-snin bikrin. Semmit ukoll il-politika ċara nazzjonali dwar il-barranin għall-integrazzjoni, il-Malti, u investiment fil-għodot li semmew diversi drabi. U naħseb l-appell tiegħu li bħal laqgħa ta' dal-għodu u hija xi ħaġa li tinkoraġġixxi il-ħafna li b'ħafna umiltà u rida tajba wieħed jista' jasal biex ikompli bit-triq it-tajba li l-Malti jibqa' jissaħħaħ għax kultant wieħed jibda jħossu qed jaqta' nifsu u jereq taħt l-ilma. Jiena nirringrazzjakom ħafna. Grazzi ħafna George. Ngħaddu issa l-intervent ta' Gottfried Baldacchino. Grazzi ħafna, bonġojna mandi slides. Għadna kemm spiċċajna punt fuq is-snin bikrin, ħammorru issa fuq in-naħa l-oħra tal-spettru edukattiv. Ħammorru l-Università ta' Malta. L-Università sa ċertu punt hija mera tas-soċjetà hux veru. Niftakar il-Fader Peter, Seraċin Onglot, meta kien rettur jgħidilna li l-Università kien qisu l-ewwel kunsill lokali f'Malta u r-rettur l-ewwel sindku. U f'ċerti aspetti vera jirrifletti s-soċjetà Maltija, ma f'ċertu aspetti ma jirriflettomx. Pereżempju, waqt li pajjiżna qiegħed jiżdied l-użu ta' lingwi terzi, it-Taljan, it-Tagalog, l-Arbi, lingwi diversi u tafu għaliex, fl-Università l-investiment u l-interess dawk il-lingwi qed jonqos drastikament. Ġifieri apparti d-Dipartiment tal-Malti u tal-Ingliż fil-Fakultà tal-Arti, id-dipartimenti l-oħra li għallmu l-lingwi l-Università qed jaraw nuqqas kbir ta' studenti, Franċiż, Ġermaniż, Taljan. U dan mhux tajjeb l-opinjoni tiegħi. Anzi, ifixkel l-integrazzjoni li semma tant tajjeb Dr. Boħaġar l-ewwel li tiġi anke minn interess fil-kultura u fil-lingwa ta' ħaddieħor. Jiena naħseb mistenni nitkellem iktar dalgħodu fuq il-politika lingwistika tal-Università u naħseb għalhekk stidintuni l-iktar biex nitkellem. Dil-politika teżisti llum illa teżisti naħseb 5 snin, kienet frott deċiżjoni li ttieħdet meta kien sar l-ewwel eżerċizzju ta' pjan strateġiku għall-Università ta' Malta. U permezz ta' dik l-istrateġija li bażikament faslet ħafna skont il-mudell taċ-ċirku li semma Mario fil-bidu. Identifikajna s-sitwazzjoni, għamilna riċerka dwar il-kuntest, l-isfond li fiha qed issir din l-istudju, in-natura stess tal-Università. Tinsewx l-Università infisha għamlet bidla fl-identità korporattiva tagħha u issa qed tissejjaħ uffiċjalment l-Università ta' Malta mhux The University of Malta, kif naħseb tafu. Jekk ma tafux allura dak il-proċess għandu n-nuqqasijiet tiegħu. U niftakru wkoll qed nitkellmu fuq entità li hija waħda mill-ikbar entitajiet nazzjonali, qed nitkellmu fuq meta tqis kulħadd iktar minn 3,000 impjegat, full-time u part-time, iktar minn 12,000 student, iktar minn 1,500 student barrani fl-Università u kull sena iżuruna madwar 1,000 student ieħor l-iktar fuq il-programm Erasmus, imma mhux biss. U allura di toħloq realtà partikolari. Bħal kull realtà oħra f'Malta, aħna nbagħtu minn xizma bej de juro u de facto, nsejt minn semmija darodu. De juro u de facto għandna liġijiet sbieħ, fuq livell ta' prinċipju nagħmlu ħafna affarijiet interessanti, is-solt fuq livell ta' Ingliż ukoll. Imma mbagħad fil-prattika nagħmlu affarijiet differenti u ħafna drabi nsemmuhom bil-Malti. L-użu tal-Ingliż pereżempju fil-klassi, aħna qed nitkellmu għaw fuq il-problemi li għandna fil-Malti, għandna wkoll problemi fl-Ingliż. Aħna għandna studenti barranin jiġu jistudjaw Malta u jirrapportaw
lill-allima tagħhom li mhumiex jgħallmu b'Ingliż tajjeb, pereżempju. Aħna għandna studenti barranin li jiġu jgħallmu Malta, li jiġu jitgħallmu Malta u jistaqsu jekk il-lezzjonijiet għandhomx fil-fatt jew mhix fil-fatt qed isiru bl-Ingliż jew le. Għaliex? Għax hemm ċertu letturi li xorta jużaw il-Malti meta suppost qed jgħallmu bl-Ingliż. U di ħaġa oħra rridu niftakru f'dan il-pajjiż, aħna m'għandniex biss bħala lingwi il-Malti, l-Ingliż u min huwa bilingwali, aħna għandna wkoll. Ibda minna l-akademiċi ibda minni. Li nitkellmu bil-Malti Ingliż. Din hija lingwa oħra f'pajjiżna fil-prattika, qed nitkellem fuq de facto. Aħna nies li nitkellmu b'Malti Ingliż bħala lingwa waħda. Bħala lingwa waħda. Inti għandu kun semmejt ħed minnhom li nibdew nitkellmu bil-sin u nkomplu sentenza bil-sin ieħor. Manki ħassra konna daqshekk sempliċi, għax ir-realtà iktar komplikata minn hekk. Aħna regolarment ninfilsaw kliem espressjonijiet bl-Ingliż f'struttura ta' sentenza bil-Malti, pereżempju. U din hija naħseb hija realtà li rridu nirrikonoxxu. Il-politika lingwistika teżisti fuq is-sit tal-Università, issibuha jekk inkom interessati, jiena se nelenka ftit mill-affarijiet li fl-opinjoni tiegħi għadhom pendenti għax naħseb iktar jinteressaw lilkom. U jinteressaw lilu wkoll. Għataw ħafna x'isir. Pereżempju, ipprova jikteb teżi bil-Malti. Jekk m'inti student tad-Dipartiment tal-Malti, jekk m'intix qed tagħmel studju fuq il-lingwistika Maltija jew il-letteratura Maltija, immaġnu trid tikteb teżi fuq il-kaboċċi. Jew fuq l-ispazju. Jew fuq il-komunità tan-nies li jgħixu b'baqra. Mill-lat soċjoloġiku. Diffiċli ħafna li tagħmilha, trid tiġib permess speċjali mis-Senat. U għalkemm din hija l-lingwa uffiċjali tagħna, mhijiex il-lingwa uffiċjali tal-Università. U kellna każijiet quddiem is-Senat, ġieli anke morna għall-vot, fejn nies li applikaw biex jikbu t-teżi tagħhom bil-Malti, imma mhux mid-Dipartiment tal-Malti, ma ġewx mogħtija il-permess. Jiena naħseb li xi ħaġa rridu nagħtu każ, rridu naħdmu fuqha. It-tieni nett. Fil-politika lingwistika tal-Università hemm imsemmi li għandha tittieħed l-inizjattiva biex tal-inqas issir sintesi jew anki artiklu qasir ta' kull teżi li ssir fuq livell ta' postgraduate, masters u dottorat, ikun hemm verżjoni mqar sintesi, abstract, konċis bil-Malti. Dan sissa għadu ma sarx, għaddew 5 snin, dal-eżerċizzju għalkemm ippruvajna nibdu qed naħares lejn Michael għax jaf li konna involuti fih, anki Ray. Dal-eżerċizzju għadu ma sarx. Il-lingwa bis-sinjali Maltija, l-LSM, issemma wkoll dal-għodu. Sa fejna fien l-unika okkażjoni li sissa intuża dan b'mod uffiċjali kien fis-serata tal-ftuħ tas-sena akademika tal-Università, fej ir-rettur, u nsellem ukoll ir-rettur li jħobb il-lingwa Maltija u daħħal issa bħala prassi li meta jitkellem u jipprova kemm jista' jkun jagħmel parti mill-interventi jew bil-Malti u mbagħad ikompli bl-Ingliż. Imma apparti dak, meta jkun hemm il-ftuħ tas-sena akademika, qed ukollna wkoll is-sinjaletika bil-lingwa uffiċjali, bil-lingwa tas-sinjali Maltija. U ħanagħlaq f'tema li mhix qiegħda fil-politika lingwistika imma hija relevanti ħafna, ma setax tidħol 5 snin ilu għax ma kienx realtà daqshekk lampanti, qed nitkellem fuq l-intelligenza artifiċjali. Qed nispera li minħabba it-teddid li joffri l-intelligenza artifiċjali għal assessjar tradizzjonali, dawk minna nħobbu nagħtu l-assignments id-dar, il-proġetti, il-kitbiet, naħseb reġa' qed jidħol ftit iktar importanti x-xogħol orali l-Università. Diversi persuni inkluż jien qed nagħtu opportunitajiet lill-istudenti tagħna biex meta jkollhom rapport jagħmlu xi tip ta' xi ħaġa li tiġi assessjata, ma neskludux li dak ix-xogħol isir b'mod mitkellem kemm dirett, imma hemmhekk l-istudenti ħajibżgħu, mhux iż-żgħar biss jibżgħu George, anke l-kbar biex jitkellmu bil-Malti. Jew inkella indirett tihom l-opportunità pereżempju li jirrekordjaw lilhom infushom id-dar bil-kwiet u mbagħad iġibulek il-miżwed, jiena miżwed insejjaħlu, il-xejdu l-USB, il-pendrive. Il-miżwed.
u jużawha fi klassi. Grazzi ħafna. Grazzi Godfrey, naddu issa għal Kersti Azzoppardi. Il-war nofsinhar tajjeb. Jiena se nitkellem daqsxejn dwar il-ħaddiema barranin u l-Malti b'mod speċjali dwar dak li qiegħed jagħmel id-Dipartiment tal-Malti fl-Università f'dawk li huma korsijiet u taħriġ għal barranin fil-Malti. B'mod ġenerali, id-Dipartiment joffri korsijiet tal-Malti bħala lingwa barranija u daw qegħdin f'livelli differenti, kif qed naraw hawn l-ewwel tlieta illi qegħdin fl-ewwel livell fil-qafas Malti tal-kwalifiki u mbagħad it-tnejn l-oħra qegħdin fit-tieni livell. Jiġifieri dak li jkun jista' jibda mill-ewwel livell u dejjem jitla' tarġa oħra. Barra minn hekk, id-Dipartiment joffri korsijiet fuq sma speċjalizzati, kelmtejn dwar il-format qabel, daw il-korsijiet jibdew mill-Malti bażiku, ġifieri ovvjament ħanitilgħu tarġa ma' korsijiet imtarġin. Ħanibdew mill-alfabet, inħarsu lejn it-tislim pereżempju, xi ftit grammatika bażika, sakemm imbagħad naslu għal Malti tal-qasam. Fost l-oħrajn nagħmlu hekk fil-kors tal-Malti għall-istudenti tal-mediċina. Dawn ikunu studenti barranin illi iridu jitalmu l-Malti il għaliex ħajamlu jew il-kors jieħ inkella parti mill-kors mal-Università ta' Malta. U la darba daw l-istudenti ħajkollhom kuntatt mal-pazjenti għandhom bżonn il-Malti. Kif qed taraw fuq l-iskrin hemm dawk l-4 xhur, dawn huma l-xhur ta' kodba li nużaw ta' riżorsi illi ħdimna fuqhom bħala dipartiment li jintużaw fit-tagħlim tal-Malti mediku. Barra minn hekk, apparti lill-istudenti tal-mediċina, id-Dipartiment tal-Malti joffri wkoll korsijiet għal professjonisti mediċi. Jiġifieri huma nies li jaħdmu diġà fil-qasam tas-saħħa u li huma barranin. Hemm żewġ korsijiet b'mod partikolari l-MAL 0019 u l-MAL 0025. L-ewwel wieħed jagħmlu tista' tgħid kulħadd. Jiġifieri għandna carers u infermiera, tobba, dentisti, spiżjara u oħrajn. Sintendi dejjem jekk min iħaddem lil dawn il-persuni iħoss il-ħtieġa li jitalmu l-Malti. Imbagħad it-tieni taqsima jagħmluha biss it-tobba, d-dentisti u l-ispiżjara. Hawnhekk qed nitkellmu kull darba fuq kors ta' 50 siegħa. Jiġifieri l-carers u l-infermiera jagħmlu 50 siegħa tagħlim tal-Malti fil-waqt li t-tobba, id-dentisti u l-ispiżjara jagħmlu 100 siegħa. F'servizz li kien sar mit-TVM kienu intervistaw xi ex-studenti tagħna u jgħidu illi l-Malti jgħinhom ħafna fix-xogħol tagħhom anka biex jibnu relazzjoni mal-pazjenti tagħhom. F'servizz li kien hemm din is-sena, ma nafx jekk hux se jaħdem, kien hemm dentista Sandra Falson Kljajic mill-Bosnija illi tkellmet dwar l-importanza tal-Malti fil-professjoni tagħha. Le, ma ħadimx. Bażikament tajt illi huwa importanti biex tikkomunika mal-pazjenti biex huma jkellmuha dwar l-uġieħ il għaliex dan huwa mument fejn forsi ma nkunux qed naħsbu daqshekk u x'hekk f'mument ta' uġieħ nitkellmu bil-lingwa li aħna l-aktar komdi biha. U anka meta tiġi biex tagħti l-mediċina hemmhekk il-Malti issibu utli ħafna biex tikkomunika mal-pazjenti tagħha. Xi figuri? Mela, il-korsijiet tal-Malti għal barranin li semmejt fl-ewwel slide, hawnhekk qed naraw l-ammont ta' studenti illi inkitbu għalihom matul is-snin, daw il-korsijiet ilhom jiġu offruti mid-Dipartiment 16-il sena, u b'kollox kellna madwar 650 persuna li jagħmlu xi wieħed minn dawn il-korsijiet. Il-korsijiet tal-Malti għall-istudenti tal-mediċina ilhom għaddejjin 12-il sena u hawnhekk hawn il-figuri wkoll l-aħħar kolonna ta' din is-sena qiegħda kulur differenti għax qatt m'hemmx il-figuri finali peress illi għadhom għaddejjin dawn il-korsijiet. Però bejn wieħed u ieħor qed nitkellmu dwar 500 ruħ illi jagħmlu l-kors tal-Malti mediku bħala studenti.
jekk inħarsu lejn dawk kollha li huma impjegati fil-qasam tas-saħħa u li jagħmlu l-kors tal-MAL 001 jiġifieri tal-Malti Mediku Bażiku, hawnhekk qed nitkellmu dwar aktar minn 2000 ruħ illi jagħmlu l-eżami ta' din it-taqsima u dan il-kors ilu għaddej 11-il sena. It-taqsima l-oħra illi jagħmlu għat-tobba, id-dentisti u l-ispiżjara ilha għaddejja 9 snin u hawnhekk għandna fuq 300 ruħ illi għamlu dan l-eżami u rew għarfien tal-Malti. U issa x'inhu jagħmel id-Dipartiment? Mela dawn il-korsijiet ilhom li bdew u għadhom għaddejjin. Barra minn hekk, apparti il-Malti Mediku, id-Dipartiment tal-Malti ħadem fuq riżorsa maħsuba għal ħaddiema li jaħdmu fis-settur tal-avjazzjoni, il-vjaġġ tajjeb, ma' ġenb il-qoxra hemm il-werrej. Oqsma differenti illi dawn il-ħaddiema ġifieri hawnhekk qed nitkellmu dwar l-ekwipaġġ tal-ajru imma anke dawk li jaħdmu li jibqgħu fuq l-art il-ground crew. U ovvjament jiltaqgħu mal-passiġġieri fosthom Maltin. Allura għal ħaddiema barranin hemm din ir-riżorsa li tista' tgħinhom jikkomunikaw bil-Malti. Takkumpanja dan il-frażarju bilingwi jakkumpanja hemm is-sit fuq malti.mt u f'dan is-sit hemm l-istess kliem u frażijiet li hemm fil-ktieb u dak li jkun jista' jismagħhom kif jidher hemmhekk hemm is-simbolu tal-ħoss, pereżempju hawnhekk dak li jkun ħajjisma' ajruplan, ajruplani. Fil-każ ta' bagalja, dak li jkun ħajjisma' mhux biss bagalja u bagalji imma anke kliem ieħor li jmur ma' bagalja, pereżempju bagalja kbira, bagalja żgħira. B'dan il-mod qed niffaċilitaw li dawn il-ħaddiema barranin jistgħu jikkomunikaw mal-Maltin bil-Malti, jew ma' kull min irid jitkellem bil-Malti fil-verità. Hemm ukoll alfabett disponibbli fuq is-sit fejn dak li jkun jista' jiklikja fuq littra, jisma' kif tiġi ippronunzjata dik littra u mbagħad jisma' kelma bħala eżempju marbuta ma' dan il-qasam, ġifieri jekk nieħdu id-de dak li jkun ħajsma' de dwana. U b'dan il-mod jista' ikun jaf kif għandu jinterpreta dik il-grafema, dik littra meta jara miktuba imma anke jismagħha biex ikun jista' jirrepeti. U apparti ir-riżorsa d-Dipartiment tal-Malti offra sessjonijiet ta' taħriġ lil xi ħaddiema tal-ASH u l-Avjaserv li jieħdu ħsieb iċ-check-in fl-ajruport ta' bosta mit-titjiriet li jkun hemm. F'dawn is-sessjonijiet apparti li tajnihom kopja tal-frażarju bilingwi li rajna ftit ilu, introduċejnielhom is-sit u anke iddiskutejna magħhom xi kliem u espressjonijiet li jistgħu jużaw fuq xogħolhom, affarijiet illi sikwit jiġu bżonnhom, affarijiet sempliċi bħal bonġu, kif nista' naqdik, imma anke il-bagalja jekk jogħġbok, ġifieri affarijiet sempliċi imma naħseb li jagħmlu differenza kbir huma pass il quddiem. Barra minn hekk, id-Dipartiment qed jaħdem fuq kors ġdid tal-Malti għal ħwienet tal-merċa u hawnhekk għandna qasam ieħor mela speċjalizzat, ġifieri qed nitkellmu dwar korsijiet tal-Malti ġenerali, korsijiet maħsubin għal qasam tas-saħħa, sar xogħol fuq il-Malti fl-avjazzjoni u issa qed naħdmu dwar il-Malti għal ħwienet tal-merċa wkoll. Dak kollox, grazzi ħafna. Grazzi Kersti, ngħaddu issa l-aħħar intervent minn Mark Tanti. Grazzi. Il-wara nofsinhar it-tajjeb. Mela, jiena rrid nitkellem fuq il-Malti fit-teknoloġija u nixtieq nibda billi nitkellem fuq kif tkunu tafu x'hemm riżorsi diġitali għal Malti li jistgħu jintużaw. Fil-2016 il-Kumitat Tekniku tal-Malti fl-Informatika li huwa kumitat taħt il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti kien għamel roadmap. Għamel roadmap ta' kif il-riżorsi diġitali għal Malti għandhom
jiġu elenkati f'da repozitorju biex kulħadd ikun jaf fej qegħdin u xem li diġà sar. Issa l-Università żviluppat dan id-direttorju iktar tard wara ġifier mhux minn dak il-kumitat saret di, ma ġie żviluppat da direttorju fil-forma ta' Google Sheet pubblika fej jekk tużaw din il-QR code tistgħu taċċessawh u tħallu kummenti fih biex tgħidu x'għandu jiżdied jew x'għandu jitranġa jekk issibu xi żbalji fih. Fih issibu jekk riżorsa bħal pereżempju corpus bil-Malti, jekk ir-riżorsa hijiex pubblika, jekk hemm xi liċenzja ta' kif tużaħħa u hemm anke deskrizzjoni ta' kull ħaġa biex tgħinek tfittex. Dan il-direttorju huwa żviluppat huwa mantenut mill-Kumitat ta' Riżorsi Diġitali għal Malti fl-Università li huwa magħmul minn dawn l-erba' organizzazzjonijiet, dipartimenti, IA tfisser intelligenza artifiċjali. U bażikament kull sena jsir workshop fej jiġu diskussi riżorsi ġodda li ġew żviluppati għal Malti. Dis-sena diġà sar fi frar u jekk tmorru f'dil-ħolqa bil-QR code tista' ssibu recording. Għandi pjaċir ngħid li dalwaqt se jkun lest ħajtella recording interpretat bl-Ingliż għal min ma jifhimx bil-Malti. Apparti dan il-recording tistgħu wkoll tissieħbu fil-mailing list tal-workshop biex issiru tafu bil-workshop tas-sena d-dieħla. Okay? Issa, ovvjament ma kellix nitkellem fuq hekk biss, kelli wkoll nitkellem fuq x'inhuma bżonnijiet, x'in il-viżjoni għal riżorsi diġitali għal Malti. U għażilt 3 affarijiet bażiċi li naħseb li hemm bżonn isiru. L-ewwel ħaġa hija t-titjib tal-ġabra. Il-ġabra qed nistenna li ħafna minnkom jafu x'inhi. Bażikament dan huwa sit l-leksikon tal-kliem bil-Malti, mhuwiex eżatt dizzjonarju għalkemm issibu definizzjonijiet ta' kliem, imma l-punt primarju tiegħu huwa li jtik il-forom differenti tal-kliem għal morfoloġija flimkien ma' anki il-fonetika ta' kif tippronunċja l-kliem fil-forom kollha differenti tagħhom. U huwa pjuttost kbir, iktar minn 20,000 l-essema ġifieri l-kelma bażika li ssib fid-dizzjonarju mbagħad kull waħda jkollha il-forom differenti tagħha. Imma fil-studju żgħar li għamilna s-sena l-oħra sibna li 25% tal-essemi mill-inqas hemm bżonn għandhom xi ħaġa li hemm bżonn titranġa fihom. So hemm l-iżbalji fal-inqas 25% minnhom. Allura mhuwiex daqshekk reliable, mhux daqshekk li nistgħu noqogħdu fuqu bħala riżorsa u hemm bżonn ta' riżorsi ta' fondi u ħin biex noqogħdu nduruh nirranġaw. U dan ikun utli kieku biex kunu nistgħu nagħmlu ċekkjatur bih. Ċekkjatur għandu bżonn ikollu l-lista ta' kliem sewwa biex tkun tista' tqabbel magħhom u wkoll biex titgħallem il-lingwa minnu. Għandna korpus tal-Malti imdaqqas li fih fuq l-400 miljun token tinkludi kliem u punteġġatura u affarijiet hekk, mhux kliem biss. Però għandu problema li huwa formali wisq il-korpus Malti. Biex għal min ma jafx x'inhu l-korpus Malti l-MLRS. L-MLRS jinkludi affarijiet oħra biex il-korpus Malti biss imma ħafna nies jafu bħala l-MLRS. Tistgħu taraw mill-lista ta' kliem tal-iktar 50 kelma frekwenti li hemm f'dan il-korpus hemm kliem bħal artikolu, mhux artiklu, artikolu u kummissjoni. Sewwa dawn huma fost il-50 l-iktar kelma frekwenti fil-korpus. Da jurik minn xiex huwa magħmul da l-korpus huwa mibni b'mod opportunistiku, ġifieri minn dak li ssib
pubblikament. U dak ifisser li huwa magħmul minn ħafna liġijiet ta' Malta, ħafna affarijiet pubblikati mill-gvern u affarijiet li huma ta' natura formali ħafna. U dan fil-waqt li huwa utli biex jekk inti tittamel affarijiet bħal traduzzjoni ta' liġijiet u politiki, mhuwiex utli biex inti tagħmel affarijiet ta' AI, ta' intelligenza artifiċjali li għandhom x'jaqsmu ma' kif jitkellmu n-nies mod komuni. Il-problema hija kif tiġbor testi li huma informali. U da jirrikjedi affarijiet li huma naqra problematiċi bħal li toqgħod tiġbor kummenti tan-nies fuq Facebook u medja soċjali li hemm ċertu kwistjonijiet etiċi, ta' kif tagħmilha. Imma hija problema li rridu nippruvaw insolvu b'xi mod biex nibbilanċjaw naqra dal-korpus. Apparti minn hekk hemm ukoll problema li l-korpus ma jtikx id-data ta' meta test kien inkiteb. Allura dak ma jħallikx tagħmel studji ta' neoloġiżmi pereżempju biex tara kif qed tevolvi l-lingwa, kif kliem ġodda qed jibdew jiġu żviluppati meta saret kelma partikolari, affarijiet hekk ma jistgħux isiru minħabba li m'għandniex dik l-informazzjoni fil-korpus għax ma tniżlitx. U fl-aħħar xi ħaġa li ma tantx naħsbu fuqha imma li hija importanti wkoll il-Wikipedija. Il-Wikipedija fil-Malti mhijiex xejn fuq 7,000 artiklu fiha, però sfortunatament huma artikli żgħar huma qosra, raġuni hija għaliex jiġu żviluppati b'mod ta' traduzzjoni iktar milli xi ħadd jikteb artiklu sħiħ bil-Malti mill-bidu, jaqbad artiklu bl-Ingliż u jittraduċih għal Malti, dik hija problema oħra għax ikollu ħafna translation easy sejjaħ, ġifieri mhuwiex il-mod ta' kif tikteb il-Malti kieku kellek tiktbu mill-bidu mhux titraduċih. U l-Wikipedija hija utli ħafna biex inti tagħmel affarijiet ta' intelligenza artifiċjali wkoll u affarijiet ta' teknoloġija. L-Università toffri lectures għal min irid biex titgħallem kif tikteb artikli bil-Malti fil-Wikipedija bil-Malti. Huwa mamul, ġifieri għandu saħħa warajh il-Wikipedija bil-Malti ħabba li għandna il-Wikimedia Maltese Wikimedia Group li jagħmlu ħafna xogħol mexxija minn Tony Sant. Imma jaħdmu ħafna bil-ftit nies jivvolontarjaw u jikdbu, ġifieri għandna bżonn ta' ħafna iktar nies li jaqtaw il-ħin tagħhom biex jikdbu. U nistedinkom li tattendu dawn il-lectures fis-sajf jisiru fil-għaxija biex kulħadd ikun jista' jkun hemm iktar nies li jistgħu jaġġorna. Għal min irid dawn il-ħoloq tistgħu tibbatuli email u nkun nista' nkellimkom. Grazzi. Grazzi ħafna Mark u grazzi l-kellima kollha. Is-sessjoni tieqaf hawnhekk, ħalli fidej Justine Somerville biex tintroduċi u tmexxi s-sessjoni li ġejja. Mela grazzi Kert u ninqas miegħek nirringrazzja lill-kellima kollha. Ilna nofsinhar u x'hekk nisimgħu fuq il-politika lingwistika nazzjonali u nirriflettu fuq l-isfidi, fuq dak li jinkwetana, fuq inizjattivi u l-sforzi li qed isiru u anki rakkomandazzjonijiet bris il-Malti f'politika lingwistika nazzjonali. U allura issa dawk li ilhom jisimgħu għandhom se nagħtuhom iċ-ċans illi jitkellmu wkoll. Infakkarkom fiż-żewġ prinċipji illi tlaqna bihom u hekk li semma l-Professur Mario Vassallo, ir-rispett u s-suġġett mela fl-interventi tagħna. Aħna m'aħniex ħan iċċensuraw il-ħadd imma nappellaw għal rispett u l-inżommu mas-suġġett u forsi iżjed milli il-menti u kummenti u nieqfu hemmhekk inħarsu anke lejn suġġerimenti u xekk għal pass li jmiss. Min jixtieq jitkellem kemm jagħmel sinjal u jfittex l-eqreb microphone.
Okay, Senjur. Okay. Forse ħana nħass daqxej negattiv ħana bdejjen. Ħassejt, Joseph Sherriena, ħassejt daqxejn ta' nuqqas dal-ħodu, nuqqas li ma nixtieqx li jirrepeti ruħu meta niġu biex nikdbu il-politika lingwistika. Tkellemna diversi oqsma, fukajna fuq il-ħaddiema barranin. Imma x'sar mill-eluf kbar ta' Maltin li jgħixu barra minn xtutna. Ma kienx jixraq li ngħidu xi ħaġa fuqhom. Hemm maġ kbir għat-tagħlim tal-Malti. Naħseb tafu li ċertu pajjiżi l-iktar l-Awstralja, l-Kanada dak hemm l-iskejjel tal-Malti. Jiena fil-pożizzjoni li qiegħed naf ukoll li fil-Kunsill tal-Maltin għal-Maltin li jgħixu barra minn Malta, sena wara l-oħra, u ġelli kellna anki taħdidiet mal-Università, jitolbu biex jaraw kif nistgħu ngħinu fit-tagħlim tal-Malti. Dan l-aħħar sar stħarriġ mid-Direttura tas-Servizzi Konsulari u Malti li jgħixu barra minn Malta tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin u sabu li veru hemm għaġ biex jiġimgħallem il-Malti. Il-Kunsilli biex nsemmi ta' Victoria u minn meta marru virtualment barra li jagħtu klassijiet żdiedu l-istudenti. Mela rridu naħseb li meta ħaniġu biex nagħmlu il-politika lingwistika nazzjonali nagħtu każ ta' dawn nikkonsultaw ma' minnu imdaħħal f'dawn l-affarijiet għaliex huwa importanti li l-irsien Malti ixteret ukoll fost il-Maltin li hemm barra minn Malta. L-Awstralja pereżempju issa wasanna fir-raba' ġenerazzjoni. Hemm il-Maltin ta' raba' ġenerazzjoni. Hemm min tarif li għandi sat-tieni u t-tielet ġenerazzjoni hemm min għadu qiegħed jitgħallem il-Malti. Issa, ċertu punt, mhux ħantħol fid-dettall x'indhom ħafna. F'ċertu punt il-Malti kienu ukoll qiegħed fuq livell għoli. Stafenna fjena kien hemm klassijiet li waslu għall eżamijiet nazzjonali fl-Awstralja. Ħabba nuqqas il-problema li għandhom hija kbira għalhekk issa virtualment l-iktar, hija nuqqas tal-liema. Mhumiex isibu għall-liema. Jien stafenna fjena anki darba kien hemm attentat mill-Gvern Malti biex iħajjar għall-liema biex imorru ma sabux. Imma il-punt tiegħi huwa wieħed li f'dan l-oqsma kollha nżidu qasam importanti li jolqot niftakru li barra minn Malta jekk nieħdu id-descendenti tal-Maltin hemm iktar Maltin jgħixu barra minn Malta milli Malta. Grazzi ħafna. Grazzi l-Sinjur, ma nafx għawx min jirrit jirreagġixxi jew inkella naddu għal-komment li jmiss. Aħna bħala dipartiment kelmuna numru ta' nies pereżempju mill-Awstralja. Mela, l-ewwel nett naf li hemm Maltin ta' barra illi jattendu l-korsijiet tagħna li semmit Kirsty Azzopardi fil-bidu. Imma hemm ukoll problema ta' ħin. Ġifieri jsiru f'ħin li mhuwiex tajjeb għal Malta u tal-Awstralja u bħalissa qed nikkunsidraw illi nagħmluhom is-sibt insejt, jidher li s-sibt filgħodu xi ħaġa hekk biex ikunu tajbin biex ikunu adattati għal ħin. Imma il-ħtieġa li politika lingwistika nazzjonali tqis il-Maltin ta' barra hija vera punt importanti u napprezza ħafna Sur Sherry li semmejtu. Grazzi. Xaħat ieħor? Ok, Mariella, bżon mikrofon għawara. Xtaqt insaqsi naqra rigward il-Malti fuq sma speċjalizzati.
għandi l-iktar f'moħħi t-tobba. Jekk għadċi konsidrajtu li dak il-kors jew kors simili tiegħu ikun anki għat-tobba Maltin. Għaliex jiena ċerta li hemm ħafna tobba, qed insemmi t-tobba forsi iktar mill-infermiera, illi jekk jiġu biex jgħidu xellu kull emin, iridu jaħsbu li ma jiġu. Jekk tajt kliwi, iridu jaħsbu jekk jiex kidni jew liver. U naħseb importanti għal Maltin li jmorru qudiem tabib u dan ikun kapaċi jispjegalhom bil-lingwa tagħhom u b'lingwa li jifhmuha. Ħaġa oħra mbagħad jekk immorru fuq politika nazzjonali naħseb hija importanti, ħan nerġa' nieħu dal-qasam. Pereżempju ommi marret għand tabib, da dejjem ikellima bil-Malti, ġifieri l-Malti jafu sew. Però ħafna drabi jkun hemm studenti, issa ħafna drabi daw l-istudenti magħhom qed ikun hemm l-istudenti barranin. U x'jagħmel dat-tabib l-ewwel ħaġa jgħid jimporta nitkellmu bl-Ingliż għaliex hawn student barrani. Issa naħseb bħala politika nazzjonali tal-pajjiż għandha tkun li isma' it-tobba jitkellmu bil-Malti jekk għandhom Malti qudiemhom. U naħseb it-tabib huwa kapaċi u kien hemm studenti oħra Maltin ukoll illi jagħtu traduzzjoni lil dawn l-istudenti li huma barranin. Issa ommi missier Angliż, ġifieri l-Ingliż tafu sew. Imma ovvjament meta inti qed titkellem fuq affarijiet bħal dawn, kultant it-termini ovvjament tafhom iktar bil-Malti, iktar komda li titkellem bil-Malti, ma meta tiġi qudiem tabib li saqsik do you mind if we speak in English, ħafna drabi ħatajdlu iva. Ġifieri dak il-punt tiegħi, grazzi. Jekk nista' ngħid xi ħaġa, da punt interessanti ħafna. Li konna diskutejnih meta konna tinfasslu l-politika lingwistika tal-università li l-università għandha ħafna korsijiet li huma bl-Ingliż. Però kultant ninsew li mbagħad it-tobba, il-periti u l-pija li jilħqu ħa jikkomunikaw mal-pubbliku bil-Malti ħafna drabi u il-perit għandu bżonn ikun jaf it-termini bil-Malti, bħalma l-avukat għandu bżonn ikun jaf it-termini bil-Malti, jew it-tabib u l-ispiżjar. Allura li ġieli ġara fil-passat kien li ġieli kien hemm korsijiet li fihom ikun hemm taqsima krettu li fiha jitħarġu t-terminoloġija tal-Malti. Ġieli saru anke fil-ħinijiet tad-Degree Plus, ikunu ħinijiet li fihom jieqfu ħafna mill-lezzjonijiet u dak li jkun jista' jmur u jitgħallem ċerti affarijiet. Jien ġieli għamilt xi korsijiet l-iktar tal-mediċina l-ispiżjara għal dawk li kienu jistudjaw il-farmaċija u għal dawk li jistudjaw il-mediċina. U kif qed tgħid inti kultant kont ninħasad, jiġifieri b'termini bażiċi ħafna ma jkunux jafuhom bħal jiena qatt ma jkunu semgħu pereżempju bi flissjoni. Niftakar dak il-laqatni mod partikolari, u jkunu n-nies li jitkellmu l-Malti. U kien hemm minnhom ukoll li jbagħtu daqsxejn bil-Malti, ma jiġu jqattaw dak il-ħin jitalmu bil-Malti. Issa jidhirli li qed isir sforz biex dawn il-korsijiet jerġgħu jitqajmu. Parti mill-politika lingwistika tal-Università hija li jekk jista' jkun kull kors li jintgħallem bl-Ingliż ikollu speċjalment dawk il-korsijiet li għandhom servizz fil-komunità, ikollhom parti imqarta terminoloġija bil-Malti, ħalli jekk verament l-Università tatrezza l-istudenti tagħha għal ħajja barra mill-Università mhux biss għal dawk it-3 snin 4-5 li nagħmlu tal-qroq u x'hekk. Allura jrid ikollhom bil-forża l-komponent ta' Malti għal qasam tagħhom. Dr. Mariella Mizzi mbagħad tagħmel kors ta' Degree Plus fil-Malti Legali u bħalissa qed tgħin il-Fakultà tal-Liġi biex ikun hemm u l-inizjattiva ġiet mill-Fakultà tal-Liġi biex ikun hemm komponent tal-Malti Legali għalissa fil-5 sena tal-kors tal-liġi. U kif tkellem Adrian ftakart ħaġa oħra, qegħdin naħdmu fuq sensiela ta' dizzjonarji flimkien ma' kollegi minn dipartimenti differenti. L-ewwel li għamilna dizzjonarju tal-ekonomija jgħat b'xejn online u min irid nistgħu nagħtuh kopja. Dalwaqt ikollna dizzjonarju ta' termini legali, tanqas jintużaw fl-oqsma notarili, dizzjonarju ta' termini tal-ġeografija, insomma naħdmu kollegi differenti b'mod li niżviluppaw kemm jista' jkun ippruvaw niġbru termini tal-oqsma differenti, l-istudenti jkollhom il-ktib f'idejhom. Ma dawn l-inizjattivi nsemmi George
Farrugia, ma nafx jetawek ijaħe, illi jgħallem il-Malti għall-amministrazzjoni pubblika, servizz li jingħata fil-Fakultà tal-Ekonomija, Management u Accountancy. Ġifieri hemm ħafna li qed isir, imma hemm ħafna iżjed x'għad irid isir. Nista' nagħmel kumment fuq l-immigranti. Għax dalgħodu sar intervent eċċellenti u bdejt naħseb ftit. Aħna fil-fatt ħadd minna ma jaf eżatt kemm hawn immigranti f'Malta. Ħadd. U parti mir-raġuni hija problema ta' definizzjoni. Il-fatt li inti bniedem barrani qiegħed jgħix hawn ma jfissirx li huwa immigrant. Tifhmu għadi? Importanti di. Speċjalment jekk issaqsu il-barrani stess. Ħafna barranin jiġu Malta biex jaħdmu. M'għandhomx intenzjoni, ma jiġux bl-intenzjoni li jibqgħu hawn. L-intenzjoni hija meta jiġu. Jiġu, jaħdmu, sena, forsi sentej, forsi tlieta, imma mbagħad imorru lura. Imma bħalma jiġri fin-natura umana, hemm liġi di xjentifika, iktar ma inti tagħmel żmien f'post, iktar hemm ċans li se tibqa' f'dak il-post. Hux veru. U għalhekk l-istudju li sar dalgħodu tkellem fuq nies li ilhom Malta tal-inqas 3 snin jew 4 snin, għax wara li tilħaq dak il-livell li inti probabbli tirrealizza kontra l-intenzjoni forsi li tlaqt biha meta ġejt Malta li inti għadek hawn. U allura valla pena issa għadni hawn hux vera nipprova nifhem il-Malta aħjar. Din hija naħseb punt importanti ħafna. Firri li l-barranin ma jitalmux il-Malti, mhux bil-fors għax huma kontra l-Malti jew ma jinteressahomx minn Malta. Jekk inti sejjer taħdem ftit xhur il-Polonja ħadd mur titgħallem il-Pollak. Ma naħsibx. Mhux veru. Jew sejjer tistudja l-Polonja bħalma jkollna min imur illum. Ikollna studenti li jmorru Erasmus jistudjaw Warsaw u Gdansk. Ma jfissirx irridu jitalmu bil-fors il-Pollak. U naħseb dan huwa allura parti mill-forma mentis importanti ta' meta nitkellmu fuq l-immigranti. Grazzi. Sandra? Nista' l-ewwel nixtieq ngħid grazzi lil dawk li organizzaw das-seminar jew konferenza għax vera naħseb utli li nkunu fl-istess kamra għax biex titfassal language policy mhix kwistjoni ta' taqbad u l-idea ta' erba' bin-nies imma hemm ħafna iktar affarijiet minn hekk. Il-punt li nixtieq nagħmel huwa fuq jorbod daqsxejn ma' dak li konna qed ngħidu fuq il-Mariella semmiet li forsi jkun hemm ukoll taħriġ għal-Maltin, għal-tobba Maltin, imma u jorbot ukoll ma' dak li għal-Godfrey li il-language policy tal-Università naħseb ħaġa li kont għamilt is-suġġeriment f'ċertu stadju li naħseb li importanti ħafna li kemm għal fuq micro level, jiġifieri l-Università micro level, kemm fuq għal politika lingwistika ġenerali għal Malta, li jkun hemm ir-riżorsi support. Jien fl-opinjoni tiegħi entitajiet kbar bħal l-Università jew ikbar jew anki inqas għandhom bżonn ikollhom language support, uffiċċju ta' language support. Għax jekk jiena nikteb għandi bżonn qed norganizza dil-konferenza u għandi bżonn nikteb press release. U nixtieq li il-press release toħroġ b'kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Imma jien il-Malti tiegħi tajjeb jew l-Ingliż tiegħi tajjeb, imma il-lingwa l-oħra forsi mhix tajba daqshekk. Għaliex m'għandix jien bħalma l-Università għandna Communications Office li jagħtuna support, ikollna Language Support Office ukoll li jekk jiena għandi bżonn dat tip ta' support mhux irrid nirrikorri dejjem fuq nies il-kollegi tiegħi li dejjem jgħinuni imma bħali qegħdin sawnek bix-xogħol. U naħseb din anki fuq livell ta' language policy ġenerali għal Malta, tajjeb li jkollna policy, imma tajjeb ukoll li dil-policy tinkludi il-dokumentazzjoni tal-affarijiet li għandna bżonn biex l-implementazzjoni li nkollu kienet jitkellem fuqha. Thomas,
tkun tista' ssir. Għandi bżonn lodot jien biex inkun nista' nopera b'mod bilingwu. U Malta fuq il-bilingwiliżmu qed nitkellmu, mhux qed nitkellmu fuq language policy għal Malti, imma fuq language policy għal realtà li hija rikka ħafna, li ħafna pajjiżi l-Irlanda għandha ħafna affarijiet u għandha ħafna iktar risorsi. Is-sinjaletika meta tasal Dublin Airport l-ewwel ħaġa li tara huwa l-Irlandiż li ma jitkellimx mhux bħal Malti, imma l-Irlandiż il-font size hija ikbar u mbagħad il-Malti l-Ingliż qiegħed taħt. Malta m'għandniex hekk. Imma l-Irlandiżi qed jonfqu l-flus fuq dawn l-affarijiet. Dak il-punt. Il-tieni punt qasir huwa li is-surveys li saru daw l-aħħar ftit żmien fuq l-użu taż-żewġ lingwi fl-opinjoni tiegħi qed jinjuraw option li meta nsaqsu lin-nies inti il-preferenza tiegħek meta titkellem jew tikteb jew taqra dejjem għal-għażla għal l-Ingliż jew il-Malti. Imma hemm nies bħal naħseb ħafna minn hawnhekk li naħseb jistgħu jgħidu li huma hemm terminu li ddaħal fil-letteratura li hija 2L1. U naħseb dik l-option għal ħafna nies għal xi nies hija xi ħaġa naturali għal nies li għandhom ġenituri wieħed Malti u l-oħra mhix. Li hija 2L1, tista' tikber inti b'żewġ L1s. U naħseb di l-option għandha bżonn tiżdied mal-options l-oħra meta qed niġu mistoqsija fuq l-użu tal-lingwa tagħna. Grazzi Sandra, naf li kien hemm David u xek. Xtaqt tagħmel xi punti żgħar, mela meta titkellmu dwar politika lingwistika f'Malta nitkellmu dwar multilingwiżmu. Biex inkompli ftit mal-eżempju li ġab Thomas fil-bidu, kien hemm semma l-Irlanda, semma l-Lussemburgu. Tajjeb li nsemmu wkoll li l-Irlanda pereżempju l-Parlament tagħhom għandu servizz ta' traduzzjoni tiegħu stess. Ġifieri tradutturi professjonisti jaħdmu għall-Parlament. Xogħolhom huwa traduzzjoni u xogħol lingwistiku. L-istess pereżempju l-uffiċċju tal-Ville de Luxemburg, ġifieri tal-Belt tal-Lussemburgu, jimpjega traduttur biex tikkomunika biex dan jikkomunika ma' ċittadini fil-lingwi li għandhom bżonn. Jiġifieri, kwalunkwe politika lingwistika li ssir hija opportunità tajba li toffri xogħol ukoll għat-tradutturi u għall-interpreti li qegħdin joħorġu mill-Università ta' Malta. Il-Dipartiment ta' Traduzzjoni qed ikompli jinvesti u jkompli anke jilħaq standards għoljin tant li huwa parti mill-European Masters in Translation Network. U palissa ġifieri għandna suq ta' traduzzjoni huwa pjuttost intenzjonat maħsub għas-servizzi tal-Unjoni Ewropea, iżda tajjeb li nħarsu minflok lilin, nħarsu daqsxejn iktar qrib u naraw kif is-servizzi ta' professjonisti lingwistiċi nistgħu nużawhom biex ikollna pajjiż fejn nistgħu nikkomunikaw bil-lingwi tagħna liberament. Xtaqt nagħmel daqsxejn punt li naħseb tajjeb li nżommu f'moħħna diġà sar aċċenna lih illi ir-realtà tal-Malti kienet qabel konna nsejħu l-lingwa tal-kċina, dak ifisser li kienet lingwa mitkellma. Nħabb ngħid l-eżempju wkoll li żmien tidħol fi kċina aktarx ma tismax il-Malti. U ħafna mill-politika forsi li inkonxjament kien ikollna li pereżempju ħafna affarijiet naraw miktubin bl-Ingliż, dejjem kienu serħu fuq il-fatt li l-Malti tant kien mifrux u mitkellem illi ma kien hemm l-ebda ħsieb illi dan ħajintilef. Allura qisu il-kitba bl-Ingliż kienet forma ta' kompromess mal-barrani ma jafhimx bil-Malti biex ejja ninkluduh b'xi mod. Di m'għadix ir-realtà tal-lum. Irridu narfu li dak li kien japplika 10 snin ilu m'għadux japplika illum. U f'diskors forum, it-tielet u l-aħħar punt, forum bħal dan, in-nies li jfasslu l-politika lingwistika ħafna drabi ikunu kollhom edukazzjoni relattivament tajba, probabbilment ikunu bilingwi, iżda naħseb il-koll
rajna nies kompatriotti tagħna, nies edukati, nies intelligenti, illi għandhom problemi biex jesprimu ruħhom bl-Ingliż. Ġifieri jiena darba rajt niftakarni qed nara podcast bejn tnejn minn nies, naf li Maltin, naf li nies intelligenti, u l-moment li qegħdin jitkellmu bl-Ingliż, din l-intelligenza, dan l-arfin tagħhom tas-suġġett ma ħareġx. Ġifieri tajjeb li niftakru wkoll illi minkejja li nominalment bilingwi, mhux kulħadd għandu l-istess faċilità bl-Ingliż, ġifieri ma rridux nassumu li għax kulħadd iġaħġaħa bl-Ingliż qegħdin nagħtu opportunità indaqs lil kulħadd, ġifieri irridu naħsbu anke pereżempju fl-anzjani illi xi wħud minnhom ma kellhomx l-opportunità li jitgħallmu l-Ingliż jew lingwi oħra, tajjeb illi naraw illi dawn ukoll f'pajjiżhom stess ma jispiċċawx esklużi minn kwalunkwe politika nazzjonali impliċita jew espliċita. Grazzi. Mela, Daniel u mbagħad wara s-Senjur. U hemm ħadd ieħor li tajjeb li tiġbdu l-attenzjoni għax mhux nara l-kulħadd. Illum issemmew naħseb ħafna riżorsi wħud minnhom ma kontx naf bihom illi personalment iqawwuli qalbi għax nara li ir-riżorsi bil-Malti jew ir-riżorsi bil-lingwi b'xi mod qed jiżdiedu għalkemm ovvjament għad fadlilna triq twila fejn naslu. Però fl-istess ħin il-mistoqsija tiegħi din dawn ir-riżorsi minkejja l-ġifieri li huma aċċessibbli kemm huma magħrufa fost il-Maltin. Jew kemm hemm nies pereżempju li jafu bid-deċiżjonijiet li jafu b'riżorsi mill-Aġenzija tal-Litterizmu u x'jista' jsir biex dawn ir-riżorsi li huma tant tajbin u li n-nies quddiem biex jaħdmu fuqhom isiru iktar aċċessibbli jew in-nies ikunu jafu iktar bihom. Għax kultant u ħan isselef ftit minn vassalli mhux li ikollna l-marda biss jew ikollna d-duwa imma l-importanti li nkunu nafu bid-duwa u nużawha. Inkella altrimenti maħniex ħa jirnexxilha nfiqux hekk. Grazzi. Mela, Senjur, għafir li ma nafx jismek. Benjamin. So I was really struck by what the last speaker, but one, was saying, who was along here, and I couldn't see who it was. Hi. Thank you. You could almost substitute the word deaf and sign language for everything that was said in that comment. Sign languages are another group of languages that are finding their feet, that are finding status outside the kitchen or the home or the attic, if people were allowed to leave the attic. They are starting to have national language policies around them, and they're starting to increase the field of use. They're also languages that people are worried about dominance of other languages with vocabulary, borrowing, code mixing, code switching, things like that. We have a lot to learn from each other. And the post-colonial experience is one that is real both in a literal sense as well as a metaphorical sense in the deaf community. And I'm very pleased that I've got to sit here and listen and think about how much of that there is in common in these different communities. And I'm very glad that sign language was included because I think we do have a lot to learn from each other. So thank you for inviting me and having sign language representation. I think there needs to be more dialogue like this. Thanks. Mela, grazzi, naf li kien hawn kumment minn din naħa ma minix nara l-persuna. Jiena Nazamir nagħlem il-Junior College. Dan l-aħħar snin inħoss li l-klassi tiegħi saret ħafna iżjed kwieta għaliex qed nuża iktar Ingliż. U l-istudenti li jħossu jirreġistraw aħjar bil-Malti qed isibu aktar issa minkejja li emnuni nipprova nittraduċi u nagħmel l-isforzi tiegħi biex kemm jista' jkun jipparteċipa kulħadd fil-klassi. Imma xorta bħal fatt li
qed jintuża aktar Ingliż milli konna nużaw qabel żgur mhux forsi. Is-suġġett tiegħek x'inhu? Soċjoloġija jien ma nagħlimx il-Malti. Allura huwa suġġett li għandna bżonn niddiskutu fuq ħafna affarijiet. U weħed inġalhom jiddiskutu ma' xorta. Però l-iktar li xtaqt nitkellem ħadd gost li l-aħħar punt ta' David semma l-anzjani għax għandna bżonn naf li hawnhekk m'hawnx politiċi hawn ġew ma nafx kienx intenzjonata jew le, imma mhux inbilli nżidulhom il-pensjoni, għandna bżonn vera nagħtu każ waħda u sew x'inhu jiġri fis-settur tal-anzjani, fis-settur tal-care work, għaliex qed jiġru affarijiet ta' nuqqasijiet kbar. Issa vera li hemm ġenerazzjonijiet li għaddejjin bħalissa biex tkun inkunu flok nirrispettaw din il-ġenerazzjoni li qiegħda fid-disajnijiet jew anke inqas anzjani minn hekk. Qegħdin vera nikinsuhom daw in-nies għaliex fl-iktar mumenti diffiċli ta' ħajjithom fejn suppost vera qegħdin nieħdu ħsiebhom, il-vera maħniex nagħtu każhom. I mean, biex nsemmi just incident partikolari missieri nbatlu kerer Nepali vera gustuż mill-aħjar jazra għadu ilu biss xahar u Malta u flok kien qiegħed jassisti lil missieri spiċċajt nagħlmu l-Malti. Ftit Malti bażiku biex għall-inqas ikun hemm biċċa komunikazzjoni żgħira. Imbagħad imma missieri prefera li fl-aħħar mill-aħħar wara ħafna battikati ġiet tejna persuna li titkellem bil-Malti, allura missieri seta' jibda jitkellem fuq il-qaq, pereżempju, taf kif, biex insemmi dak il-kwistjoni. Għandna bżonn nagħmlu iktar xogħol fost l-anzjani u s-settur tal-carers li sfortunatament minħabba anke n-neoliberalizmu li semma aktar kmieni u l-kummerċ niġu naqgħu nqumu mill-bżonn importanti li daw kunu jafu bil-Malti. Għanna bżonn ukoll nagħtu każ il-Maltin, u għawek ħadd gost ħafna bl-intervent ta' George, u il-Maltin li qed jitkellmu bl-Ingliż, għax qed isir ħafna enfasi fuq il-barrani li ħafna drabi wkoll qegħdin hawnhekk fi fażi ta' tranzizzjoni, jiena jkolli studenti jidħlu f'Ottubru jitilqu f'Diċembru. Imma il-Maltin li qed jitkellmu iktar bl-Ingliż u hawnhekk fejn huwa xogħolna is-soċjologi biex naraw x'inhu jiġri fil-klassi fil-rigward il-klassi soċjali. L-aħħar punt fuq il-politiċi, ma nafx kienx intenzjonata jew li ma jkunux preżenti bħalissa. Imma ovvjament ix-xogħol irid isir oltre mill-politiċi fejn jidħol il-kwistjoni tal-lingwaġġ u l-lingwi li qegħdin jintużaw f'Malta u x'sa nagħmlu bihom. Grazzi. Mela, grazzi Anna, Bradley. Fej tidħol il-prassi tipu ta' kifet inlaqgħu it-tfal u żgħażagħ għal-Malti. Kien hemm xi intervent għassejt ħafna. Naħseb hawn problema wkoll li mhux qed nagħmluh relatabbli u relevanti biżżejjed, qed jinħass bħala xi ħaġa hawn din impressjoni anke ma' sħabi nħossha li l-Malti huwa dunkar, minn Malti huwa xi ħaġa tradizzjonali, xi ħaġa antika. U nħoss li xi kultant qed iżommu lura milli jibqa' relevanti u jibqa' jintuża ġifieri l-attitudni tispiċċa tiġi affettwata minn din l-impressjoni li għandna tal-lingwa. Jiġifieri waqt li qed naħsbu f'dak kollu, waqt li qed naħsbu kif għandna napplikaw dak kollu qed niddiskutu llum. Tajjeb inżommu f'moħħna wkoll li l-affarijiet li qed natwaw li qed nimplementaw isiru b'mod li huwa interattiv u li huwa relevanti għall-udjenzi li qed noqtu jiġifieri. Jekk pereżempju qed noħolqu website, l-interface irid ikun aċċessibbli, tkun b'mod li tieħu gost taraħ, mhux fuq tipi u stili li huma jidhru antiki. Jiġuni f'xi siti tal-Malti f'moħħi fil-fatt. Jew pereżempju jekk qed nagħmlu ma nafx, qed noħolqu kwalinkwe tip ta' midja ma tkun tal-lum. U da jitlob li
infittxu l-għajnuna għax ovvjament ma tistax tkun tifhem kollox, imma infittxu l-għajnuna ta' nies kreattivi żgħażagħ li kapaċi joħolqu dawn l-affarijiet u kontinwament nikkolaboraw magħhom biex anke jekk qed noħorġu filmat ma jkunx filmat ta' xi ħadd qed jitkellem fuq il-Malti u qed jitkellem għal tul ta' ħin, ikun filmat qasir, attrenti, jridu nadattaw għal dawn iċ-ċirkustanzi tissa. Dak kollox. Grazzi Bradley, Emmanuel. Biex inkompli ma qalet għandna ftit qabli. Il-politiċi taw ġew u ma ġewx kif attinti Adrian, però naħseb il-muntanja qatt ma ġiet allura jkollna mmorru aħna il-muntanja u naħseb illi b'xi mod iż-żewġ dipartimenti għandhom jersqu lejn minnu responsabbli b'mod formali jaraw l-affarijiet li ġew diskussi llum u issir esiġenza kbira magħhom biex l-affarijiet jibdew jimxu, għalla li aħna bejnieti naħseb hawn qbil perfett fuq kull ħaġa li ntqal illum, però fl-aħħar mill-aħħar minkejja l-inizjattivi li qed jieħdu id-dipartimenti tagħna, l-università, eċċetera, fl-aħħar mill-aħħar l-onus jaqa' fuq il-gvern. Ġifieri jekk il-gvern mhux se jagħmel il-passi li bid-dmir għandu jagħmel, se nibqgħu naħseb mhux ma naslux, imma se nibqgħu il-bogħod ħafna milli nixtiequ naslu. U naħseb illi speċjalment id-Dipartiment il-Ministeru tal-Edukazzjoni flok joqgħod jinkwieta għax l-allima tiegħu qed jiftħu ħalqhom fil-pubbliku, hemm affarijiet oħrajn fuq xi għandu jinkwieta. U naħseb illi b'dak kollu li qed isir, b'dak kollu li ntqal hawn illum hemm xhieda ċara, statistiċi sħaħ, eżempji sħaħ ta' isma' Ministeru għandkom da xogħol kollu illi hemm bżonn illi tibdew tagħmluh. U min-naħa tagħna hemm l-għajnuna li diġà qiegħda ssir, hemm l-inizjattivi li diġà qegħdin isiru. Però jekk il-muntanja ma ġietx naħseb li huwa responsabbiltà tagħna li nirsqu lejha aħna. Manuel, naħseb li wara dil-konferenza għandna biex blatti fidejna, per eżempju, naħseb li għandna biex. La ħtaft il-mikrofon. Xtaqt ngħid xi ħaġa fuq il-kwistjoni tax-xogħol li semma David u nibni fuqha fil-qosor ħafna. Ġifieri aħna semmejna li jekk bħala stat ninvestu fit-tradutturi u fl-interpreti, ara kemm se niġġeneraw xogħol. Għall-università kemm se tibgħat messaġġ ċar ħafna. Lill-istudenti hemm barra, anke fil-primarji, lill-ġenituri li jekk jaħdmu fil-qasam li jekk jistudjaw il-lingwi, problema l-kbira tal-lingwi li semma l-professur Baldacchino, jekk l-istudenti jafu li se jitgħallmu l-lingwi jistgħu jsibu x-xogħol, mela żgur li se nqanqlu interess fil-lingwi, ma mhux hekk biss. Għax il-lingwa ma ġibx biss it-tradutturi u l-interpreti, kif semma Bradley, il-lingwa ġib magħha id-diżinjaturi, dawk li jaħdmu fuq is-siti, dawk li jipproduċu kampanji ta' promozzjoni, eċetera. Ġifieri inti tqanqal dawk li jaħdmu fuq prodotti teknoloġiċi u informatiċi, inti tqanqal ħafna xogħol. Imma ovvjament dak l-investimenti li tisir bħalma qed tagħmlu l-Iżlanda kif jispjega Thomas. Ġifieri pajjiżi oħrajn qed jagħmlu dak l-investiment. Aħna nsibu bħala stat insibu flus għal ħafna affarijiet. Ġifieri għall-kultura tagħna, għall-lingwa tagħna, għall-ġid komuni tagħna, għall-ambjent ma nsibux possibbli u nafu li dan se jiġġenera x-xogħol mhux biss fil-lingwi. Minkejja li jkun investiment fil-lingwa, fil-Malti u fil-lingwi b'mod ġenerali. Adrian, s'issa qed jgħidulna dan argument għal-films. Issa rridu nikkonvinċu li anke l-lingwi huma bħal films, il-films għandek suq sħiħ, il-lingwi l-istess.
Mela, hemm stennija fost il-Maltin kollha jekk wara illi Kardinal Anzjan jgħid Avemus Papa fil-gallerija ifittx Mario Grech. Hemmhekk hemm tikka ta' gallerija u la semmew nixtieqhom li jinkixfu, nixtieq li l-istudenti li qed jitgħallmu l-arti ta' traduzzjoni flimkien mal-għalliema tagħhom jiġu u joħorġu ftit fil-gallerija hawnhekk ħantukom ċabċipa u nirringrazzjawkom tassew. Assemmejniekom imma nixtiequ naraw wiċċkom. Iridu joħorġu minn hemmhekk, minn ġadek il-gallerija. Le, uħorġu ħanarawkom. Ejja le nfetaħ il-bib ara, ġej il-pap. Uħorġu u ibqaw ġejjin fil-gallerija, huwa possibbli. Jew niżli. Ma rridux jagħmlu bħal papa, rridu jinżlu man-nies. Grazie ħafna. Veru bravi tassew. Tixtiequ tiġu tgħidu kelma jew tgħidu kelma kif ħassejtukom? Ħudu mikrofon minn hawnhekk jew hekk. Għaliex dawna għadhom studenti, għadhom qegħdin jitgħallmu, kienet veru tassew impenn, sfida u grazzi wkoll lill-għalliema tagħhom. Grazzi l-Dr. Amy Coleman. Jena xtaqt, I'm going to speak in English because now there are no interpreters Let's go. interpreting what we're saying. I also, before I started my studies in interpreting, I also studied translation, and I was really happy that the topics were brought up today about the importance of starting to, produce subtitling and dubbing in Malta, because there are people who are capable of doing this. I myself was an AVT student, so I worked with people who can subtitle from English to Maltese and vice versa, and even from other foreign languages like Italian and French. So I think it's important to take into consideration representation of the Maltese language, and also keeping in mind that we have people locally who are able to provide the services that we need, both to make Maltese better represented in Malta and to be able to include expats who do not yet speak Maltese. Eventually, hopefully, they start learning Maltese, but to find a way to include them without undermining the importance and the visibility of Maltese in the local context. So, yeah, that's what I'd like to say. This is the first time we were interpreting for an audience, so for the people who made use of our interpretation, I hope you enjoyed it. It's such a satisfying job when you have an audience listening to you and relying on you. And unfortunately, in Malta, we don't really have a private market for interpreters. We're going to end up working at the EU, which is great, but we need a private market so that events like these can be held where speakers can feel free to speak in Maltese, knowing that they will be interpreted and everyone can understand them. So, thank you. Fil-fatt kienaw 4 parteċipanti illi kellhom bżonn dalodu is-servizz ta' traduzzjoni. U kif edna, il-Parlament Ewropew mhux l-unika mezz jew mod ta' fejn l-interpreti Maltin mill-Università ta' Malta jaħdmu. Għaw suq f'Malta stess. Imma irid ikonna mentalità inqas kolonjali u aktar assertiva ta' min aħna. Mela, ħanjuħdu l-aħħar kumment naf li dan jilxtaq. Jew forsi l-aħħar żewġ kummenti, mbagħad nagħlqu. Can we wait until we get the interpreters back, please?
Alright, mela Daniel, umbat is-senjura, umbat nagħlqu. Nixtieq nitlaq minn kumment li qalet Dr. Vassallo rigward l-utilità li l-barranin jitgħallmu il-Malti. Jiena nistaqsi illum żagħżugħ tifel tifla għandu bżonn il-Malti mill-bidu jqum fis-sodda sa ma joħroġ sa ma jiterġa' jidħol. Għalfejn nistaqsija. Mela nibdew minn mindu jkunu żgħar. Ir-riżorsi li ħafna drabi jaċċessaw huma bl-Ingliż. Imorru childcare jisimgħu l-Ingliż. Primarja il-maġġor parti tal-ħin qegħdin jitgħallmu bl-Ingliż. Sekondarja l-istess ħaġa. Post sekondarja kważi ma jeżlux il-Malti, Ingliż mhumiex ser jużaw. Mhux bil-fors li mbagħad dawn meta da jikbru u jilħqu l-professjonijiet tagħhom u jkunu f'pożizzjoni illi jiddeċiedu jew li isawru dokumenti bħal politiċi dawn se joħorġu u jkunu iktar komdi joħorġuhom bl-Ingliż. Jiena li nasal għalija hija illi jekk ħajkun hemm politika lingwistika, irridu nibdew inrawmu l-tfal illi jieħdu tagħlim bilingwi minn mindu jkunu żgħar sa ma jikbru, inkluż post sekondarja. Għaliex għalli mbagħad meta jiġu ta' pedagodi joħorġu hemm barra, ikunu komdi jużaw il-Malti, ikunu komdi jsawru dokumenti bil-Malti, ikunu komdi jikkomunikaw bil-Malti. Jiena edukatur, all right? U smajt il-George wieħed mill-uffiċjali edukattivi tagħna tal-Malti u irbat ħafna ma dak illi kienet jgħid. Nissimpatizzana fil-li ħafna drabi l-mewġ ikun kontrihom, jiena wieħed minn dawk li mhux l darba li komunikajt ma' l-uffiċjali edukattivi u nifmu ħafna dak li beda jgħid. Jiena ma turtanix illi barrani student barrani ġi ta' 12 sena u sab diffikultà u forsi ma jridx jitgħallem il-Malti. Jiena li tirritani li għandna studenti barranin illi ilhom Malta 10 snin, 12 sena, uħud minnhom twieldu Malta. Jiġu għandna ta' 13, 14, 15 sena u daw kelma bil-Malti ma jafux. Jew bil-kemm jafu jsawru sentenza bil-Malti, kliem frażijiet jew sentenzi qosra jafu jagħmlu. Kapaċi jitgħallmu l-Malti, għandna studenti, jiena personalment qed tiġini fuq studenta barranija li fit 8 sena ġiet l-ewwel. Għaliex? Għax din mindu kienet żgħira ħadet tagħlim tajjeb tal-Malti. Ġita fil-Malti, l-Ingliż, inset lingwa u r-Russu, 4 lingwi, u tafhom tajjeb. Jiġifieri, jiena naħseb li politika lingwistika għandha tibda mill-building blocks tas-soċjetà. It-tfal. Jekk maħniex se nrawmu l-tfal illi oħobbu il-Malti, se naslu f'sitwazzjoni li għadha pitada tfal illi jsiru l-adulti se jaraw il-Malti bħala irrelevanti għas-soċjetà. Għaliex? Għax daw jistgħu jqumu u jmorru jorqdu u jużaw biss l-Ingliż. U dik hija tal-biża'. Għax jiena rajt il-figuri li ppreżentat Marija Bellija. U rajt illi l-użu tal-Malti nieżel. Jiena nagħlem Pembroke, all right? U il-catchment area ili kont ngħid forsi jiena, għax il-catchment area ili. Però meta qed nara dawk l-istatistiċi qed ngħid mhux jiena biss, jiena nkun ħafna il-kottonera u qed nara ħafna studenti żgħar li jitkellmu bl-Ingliż
jikkomunikaw bl-Ingliż bejnhom, ġifieri. U meta qed nara din il-problema l-kottonera u mhux wieħed jew tnej ma qisu nofs it-tfal li niltaqa' magħhom li jkun hemm fl-inħawi, tismuhom Malti lil Malti jkellmu xulxin bl-Ingliż. Dik hija problema gravi. Ħafna. Għax ġifieri daw Malti lil Malti mhux kapaċi jikkomunika bil-Malti. Ġifieri naħseb li politika lingwistika għandha żomm l-tfal fiċ-ċentru. Għaliex għalli dawn meta jikbru irawmu lillu liedhom bimħabba lejn il-Malti. U dak li qal Manuel, nibdew mill-aktar fis possibbli, qegħdin tard. Jekk maħniex se nibdew mill-aktar fis possibbli, mhux nistgħu doomsday, però din hija r-realtà. Jekk maħniex se nibdew mill-aktar fis possibbli li nfassru l-politika lingwistika, forsi ma tkunx perfetta, mhux kulħadd se jieħu pjaċir biha, se jkun hemm min mhux se jieħu pjaċir biha, għax forsi soltu b'mod ħażin. Però jekk maħniex se nibdew, se naslu f'punt li mhux se nkunu kapaċi nagħmlu rimonta. U għandna bżonn nagħmlu rimonta. Għandna bżonn nibdew. Grazzi. Mela grazzi Daniel, l-aħħar kumment fil-qosor tas-Sinjura u mbagħad nagħlqu għax qegħdin tard. Dr. Mary Louise Manġon mid-Dipartiment tal-Politika u l-Governanza. Xtaqt nagħmel ftit punti żgħar. L-ewwel punt huwa jifok iktar fuq il-politika nfusa. Sempliċement għax il-pajjiż m'għandux politika lingwistika miktuba ma jfissirx li m'għandux politika. Imma ovvjament hija iktar diffiċli li wieħed jinduna x'inhi għax mhijiex artikolata. Allura jekk ħanaħdmu flimkien anke bħala żewġ dipartimenti, però ovvjament mhux waħedna x'iridu ninvolvu iktar nies u iktar veduti, etc. Wieħed l-ewwel irid jixtar verament il-politika tal-pajjiż bħalissa fuq naħseb jien mhux fuq il-Malti biss, imma fuq il-lingwi. Għax anka jekk tara r-retorika dwar il-lingwi, anka mill-università sfortunatament hija għaliex għandna nistudjaw il-lingwi. Aħjar tistudja il-kummerċ, għal-tabib, ix-xjenzi, għax hemmhekk hija ħafna ovvja li ħassib xogħol. Mela aħna nistudjaw biss għax-xogħol, ovvjament tittikol all-right, imma mhux dak biss, u allura naħseb illi rridu nikkomunikaw l-idea illi trid tistudja l-lingwi għal numru ta' raġunijiet. Umbagħad anke li semma Adrian hemm opportunitajiet ta' xogħol. Il-punt li ieħor imbagħad li xtaqt nagħmel huwa li jiena tinkwetani ħafna u nara anke mit-tfal tiegħi stess, speċjalment iż-żgħira. Jekk nippruvaw nimponu lingwa jew imbellawha, naħseb dik ma taħdimx. Jiġifieri nippreferi naħseb jiena l-intiktoma tagħha u mbagħad kif rajna anke fir-riċerka li ġiet preżentata dalgħodu, u mbagħad naħseb illi tkompli tiġi tara kemm hi interessanti u mbagħad anke nallaċċa mal-punt li semma s-Sinjur iktar qabel kif qed tiġi malma l-lingwa. Hemm differenza bejn kif tiġi malma pereżempju l-Ingliż, il-Franċiż u kif jiġi mallem il-Malti. Naħseb irridu nħarsu naqra lejn nfusna. Grazzi. Grazzi Dr. Manġon, grazzi lil kulħadd tal-interventi tagħkom. Ħanħalli fidejn Adrian biex jara. Ħanagħmel intervent li jismu mhux twil. Dar kennija bil-bibien u twieqi dejjem miftuħa. Qabel ma nibda l-intervent qasir tiegħi nixtieq ngħid li ħareġ ċar li fejn jidħol l-iżvilupp tal-lingwa għandna bżonn interventi differenti ma maħsubin sew u integrati ma' xulxin. Mhux se nagħmlu qabża kbira l-qudiem jekk mhux se jkollna pjan komprensiv, mhux inizjattivi sparpaljati minkejja l-valur u l-utilità tagħhom, imma pjan komprensiv.
Il-konferenza tajnija jisemu għalhekk suġġett verament partikolari, il-Malti f'politika lingwistika nazzjonali. Politika li kif rajna m'għandniex. U ma nafux jekk hemm xi rieda politika li jkollna la fil-futur qarib u lanqas Thomas sas-sena 2050. Mhux aħjar nħallu kollox kif inhu, mhux aħjar nħallu l-istorja taqbad it-triq naturali tagħha bħalma jagħmel l-ilma fit-tank ta' fuq il-bejt meta tinsa l-pompa tal-bir mhix awla. Il-lingwa hija tan-nies, jagħmlu għan-nies, jażlu għan-nies, iroddula is-salib tagħhom in-nies. Imma matul dan in-nofs ta' nar li qattajna flimkien nisimgħu xulxin, saħħaħna l-fema tagħna li anki s-sem tal-lingwa fis-soċjetà Maltija rridu nippjanawh, infassluh. Għax bħal natura, bħall-arja li nsoffu u li s-saffina, bħal ġid komuni, irridu nippjanaw l-għajxin tagħna flimkien. Speċjalment illum li l-formuli u d-dinamiċi tal-modi kif smajna m'għadhomx jgħoddu għax f'ħafna aspetti is-soċjetà tagħna nbidlet mill-qiegħ. Il-Malti f'politika lingwistika nazzjonali għax f'Malta m'hawnx biss il-Malti. Ma nafx jeżistu x'artijiet fejn hemm ilsien wieħed biss, fl-artijiet li naf jien hemm qatt ta' ilsna jgħixu flimkien. Kultant jinnamraw, kultant jitamru, kultant jimbuttaw il-xulxin u anki jitqatlu bejniethom. Għax l-ilsna mhumiex sempliċement kliem u sekwenzi li waqgħu mis-sema bħat-trap li ssib fuq il-bejt, ir-ripittank tal-ilma, u li ma tafx minn fejn ġie, l-ilsna bnedmin. Għandhom il-fattizzi tal-bnedmin, l-irwejja u l-kisriet tal-bnedmin. U jekk isibu ruħhom flimkien fi spazju żgħir, jistgħu jippruvaw isiktu jew jibilgħu lil xulxin. L-ilsna għandhom l-istejjer speċjali tagħhom. U mhux veru li għalina l-kliem huwa biss għodda li laqwa li niftehmu kif kienu jgħidu. Għalina, anki jekk ma nkunux għal kollox konxi, kull kelma, kull frażi, kull espressjoni tfisser dinja sħiħa ta' affarijiet minn ħsibijiet żgħar u kbar sa' assoċjazzjonijiet qodma u emozzjonijiet. Meta jċaħduna minnhom, ikunu qegħdin iċaħduna minn dawn id-dinjiet li għalina jfissru ħafna affarijiet. Il-Malti f'politika lingwistika nazzjonali għax għalina li ninsabu hawnhekk, ninkwetaw u niċċelebraw, li daru l-enija tagħna aktar xija l-Malti, li namru u nimerħu fl-artijiet ta' dan l-sin tant qadim u dejjem ġdid, ġens Malti mingħajr l-sin Malti qisu masġar mingħajr siġar. Dan l-aħħar skoprejt sensiela ta' kotba bil-Franċiż li mhumiex dwar il-Franċiż. Fil-qofol tagħhom huma kotba dwar kif issir ta' f'pajjiżi differenti tal-ilsien permezz tal-ilsien ewlieni li jitkellmu n-nies. It-tnejn li għażilt li naqra huma 80 mots de Tunisie u 80 mots du Maroc. L-isem tal-kotba mhuwiex 80 kelma bil-Marokkin jew bit-Tunezin, imma 80 kelma tal-Marok u tat-Tunezija. Għax dawn it-80 muftieħ u l-infitaħ kollha imnisla minnhom fil-forma ta' kliem ieħor, frażijiet, espressjonijiet, versi fil-kultura popolari u versi fil-letteratura, jiggwidaw lil-qarrejja fil-vjaġġ tagħhom fil-kulturi, fil-mentalitajiet, id-drawwiet, ir-relazzjonijiet umani, l-ambjenti urbani u l-ambjenti naturali tal-Marok u tat-Tunezija. Fil-plural naturalment. Xemm maqwa minn lingwa li tkun ixxettlet f'art partikolari biex iddaħħalna fid-dar ta' ġens sħiħ, bl-istorja kollha minġura fil-ġebla tagħha. Fl-ilsien uniku tagħna tgħid Emna Belħaġjahija fuq it-Tunezin, nitalmu ngħixu fl-ilsien uniku tagħna. Fid-dar kennija tiegħu tal-ilsien nitalmu nitqu nibku,
nilabu u nargumentaw, immissu l-oġġetti u nikkomunikaw magħhom. Niskopru li xulxin, ingawdu, nikdbu, ninkwetaw, ninkeddu u mmutu. Fl-iktar waqtiet memorabbli ta' ħajjitna, għalina hemm il-Malti. Naturalment għal ħafna minna m'hemmx il-Malti biss u dawn l-isna aħwa, kuġini, ħbieb, iddaħluna fi djar u f'familji oħra. Imma b'dawk l-ewwel kelmiet bil-Malti naqbdu d-dinja f'idejna. Pon dinja f'idejna. Ebda lingwa ma tista' tieħu post il-Malti. Jew aħjar, ebda lingwa ma tista' tagħmel dak li jagħmel magħna u dak li jagħmel għalina l-Malti llum. Għalhekk irridu naħsbu bis-serjetà fuq is-sem tal-sinna fil-ħajja tagħna llum u fil-futur. Fl-istituzzjonijiet kif smajna, fil-laqat u l-attivitajiet pubbliċi kif smajna, fl-għajxin tagħna fl-imkien, f'art fejn qed jiltaqgħu ħafna ilsna ħafna ġnus. F'din il-laqgħa ta' bejnietna llum fl-imkien, komplejna naħsbu fuq dan il-bżonn u naraw kif pajjiżna jista' jfassal politika lingwistika li tqis il-funzjoni ċentrali tal-ilsien nazzjonali. Dar kennija bil-bibien u twieqi dejjem miftuħin. Qabel ma nagħlaq ta' vera ftit ringrazzjamenti ta' malajr, l-ewwel nett lill-grupp żgħir ta' imqarbin immexxin mill-Papa ta' ma' ġenbi. Mbagħad aħna l-abbatini Kurt Borch, Ray Fabri u Thomas Paċ. Grazzi tal-ħafna diskussjonijiet li għamilna. Dejjem misjuqin, u ifmuni, misjuqin mill-Papa l-Kbir. Grazzi lill-kellima u lill-moderaturi, grazzi li sħabna miż-żewġ dipartimenti tagħna, grazzi lil Tea, lil Charlene, lil Andrew u lill-istudenti l-oħrajn li għenuna. Grazzi lil Gabriel Izzo mill-Dipartiment tal-Marketing u l-James Moffitt u t-tim kollu tal-komunikazzjoni. Grazzi lil Noah Fabri, l-istudenti interpreti li ringrazzjajnihom u lil Dr. Amy Coleman. Grazzi lil Elisa li għamlet nofsinhar magħna tieħu iktar minn nofsinhar magħna tieħu ritratti. Grazzi l-amministraturi u l-ħaddiema kollha minn isfel net sa fuq net tal-Valletta Campus, fosthom it-tekniċi li nsabu magħna illum hawn fuq. Grazzi lil kulħadd.